Fil-kultura li konna fija, jekk ma tkunx tajjeb, ma tkunx rispettat, men. Il-konfidenza bdejt tinżel, kwitajt, bdejt ninqata minn ma kulħadd, bdejt nħoss li kulħadd qed jgħaddini. Nannu jgħallimni wkoll biex neleb ċertu biżat. Floxija u Samuel, ma li ħriġ dik id-diska, ma daqqa waħda ġiet accepted il-biċċa ta' xogħol. Issa nisma' rep tajjeb. U żgur, jiena dejjem xtaqt li l-massa tifhem bro, verament il-potenzjal li għandha l-arti tagħna. Bil-telefon najdu kemm għal-buzz Mil-wahda neħibu t-nejn Ma nifmux dwar x'qed irednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna? Merħba l-episodju tal-podcast, illum għandi il-ħabib tiegħi bil-qiegħda qudiemi, dan huwa l-Lapes, il-Lapes huwa personali miegħu kelli band miegħu, għandi ħbiberija miegħu, ħadet ħadded dwar it-traġitt mużikali tiegħu, però mhux biss l-istorja tiegħu viżavi il-bullying, viżavi s-sistema skolastika li għalih kienet wis stringenti skomda li forsi għalih ma kienx tagħmel sens u kif il-personalità tiegħu imbidlet minħabba dawn l-isfidi, insomma, li għadda minnhom fit-tfulitu, f'żositu u x'inhu mal-pjaniet tiegħu insomma għall-futur. Qabel ma nibda, ovvjament hemm numru ta' azzjendi li lilna jgħinuna biex ġimgħa wara ġimgħa inkomplu wassulkom dal-proġett u għal daqstant ir-rakkomandazzjoni tiegħi tibqa' li tagħmlu użu ta' servizzi u l-prodotti ta' dawn l-azzjendi fejn tistgħu u meta tistgħu. Grazzi l-Browns, partikolarment tal-programm Gut Health li anka nagħmel użu minnu jien, il-Business Labs, grazzi il-Kutriko, il-Calypso, il-Garmin, kif ukoll Apex Media illi jekk għandkom lan illi tirrankjaw fuq il-Google, Apex Media huma ġifieri il-Merlin tal-SEO, partikolarment jekk qegħdin f'industrija li hija ferm kompetitiva bħal aħna l-gaming sawa. Apex Media inselli għalikom minn hawnhekk. Patreon.com/John Malijak tixtiequ tkunu parti mill-komunità tagħna u tgħinuna biex inkomplu nsawru dawn il-proġetti kollha nagħmlu il-podcast, id-dokumentarji, il-patruni jistaqsu l-każin huwa kollu fis-servizz tagħkom li aħna dan nagħmluh. Grazzi mill-qalb, ħanibdew issa jien u l-Lapes. Mela, jien il-Lapes ovvjament il-naħbib ħafna snin waslet Kajli bil-kafe wkoll. Dak għalik. Yes. Għeddi. Issu tiegħek. Thank you. Mela, illum ħanaqdu naqa l-biografija tal-Lapes, ħanamlu dokumentarju fl-immaġinazzjoni tas-semmija tagħna tal-istorja li sawret il-Lapes fl-artist brillanti illi nafu illum. Hija storja li fiha ħafna sfumaturi interessanti, ħafna revelazzjonijiet anke għalik tul is-snin u nixtieq nagħmilha b'ħafna irqim. Mela, tista' spjegalna b'mod ġenerali. Il-ħajja f'moħħ il-Lapes kif inhi? Mela, il-ħajja f'moħħ il-Lapes, naħseb jiena hija speċi ta' naħseb hekk dak it-titlu provi huwa eżatt li ddeskrivi lili għax jiena persuna ħafna li nkun f'moħħi u nanalizza ħafna affarijiet ġifieri mal-inqum minn filgħodu nibda mal-ewwel. Ara, mela nista' nibdejha minn hawnhekk naħseb goals huma ġifieri xi rrid nakkomplixja u fi xi rrid inkun suċċess u fiex irrid nasal fil-ħajja, dik hija Però qabel daw il-goals ikun hemm ħafna qisu sibijiet kif ħajrnexxielek tagħmilha l-biċċa ta' xogħol. Però tibda mit-tir, ġifieri tibda mit-tir mill-lan nibda eżatt. U qabel jiġi lan irid ħanamel għal xiex għandi bżonnu u x'ħa nieħu ovvjament jiena bħala bniedem ġod id-dinja u x'nista' nagħmel ta' ġid bih ukoll. Tifhem ġifieri hemm ħafna. Hekk għandek xi proċess partikolari kif tasal għall-lan għax din sibha xi ħaġa li ħafna nies anke Angel isib diffikultà fiha li tipo ta' mux tisma' minn daw il-motivational speakers. Just choose a goal and get after it. But what's the fucking goal, bro? Eżatt. It takes time. ħanejdlek, jien nemmen li momentu tkun għadek żgħiru fil-verità, tittara, jien nemmen il-ħaġa li trid tażel biex tkun lan tiegħek trid verament ħobba. Dik hija ġifieri
Memx, għax u dit u tħobba, meta inti tgħid tħobb xi ħaġa, inti tifhem mhux inbilli tħobba tfisser li ħajkun hemm il-tajjeb biss magħha, ħajjiġi ovvjament is-sagrifiċċju u d-batija li tittamel magħha li dawk tkun leż biex tieħodhom fuqek. U l-unika u kollox hekk, jiġifieri, kull ħaġa hija hekk. Apparti li mħabba, lejlan. Xiktar, xi kriterji oħrajn hemm? Kompetittività u jiena jibnidem kompetittiv ħafna. Imma biex għalissa tipprova nistudja kif tasal biex tażel it-tir tiegħek. Ma sissat li tkun xi ħaġa li tħobba. Hemm xi ħaġa oħra jiena naf li biex nagħti forsi ftit kuntest issemmi għand kellek diversi għanej tul ħajtek. Il-futbol, ir-rap, la FIFA, inti għandek speċa din ir-relazzjoni ma l-ambizzjoni fil-verità li hija interessanti ħafna għal kif tirrelata ma kif tasal minn point A sa point B. Inti nista' nibda billi ngħid li inti wieħed mill-iktar imħuħ uniċi li għattilt għajt maħħom tul ħajti. U dik li nishtiq, speċali forse nistudjaw naqraf din il-parti, mbagħad nistudjaw l-biografija fil-parti li jmiss. Hemm xi kriterji, tipo. Waħda mill-iżjed affarijiet pereżempju li dejjem kelli f'moħħi il-mod ta' kif tot li nħalli marka. Ġifieri li dik hija xi ħaġa li m'hemmx flus etteċt magħha, m'hemm xejn affarijiet li huma fimt ċennejlek imma li nħalli marka u fl-aħħar wara l-immut l-ismi u ħaġa li nkun tfajt dak l-effert kollu ġo fiha tibqa' rikonoxxuta dik il-ħaġa anke li nkun l-ewwel wieħed li għamil xi ħaġa, dawk huma affarijiet li jiddrajvjaw. Issa dawk ma jinteressanix minn flus fuqhom, dawk l-aqwa li nkun fim ġennejlek. Għax dik naħseb li hija l-ewwel żball li jagħmlu anke l-ġenituri meta jiddixxiplinaw it-tfal. Inti ma tistax timbuttom lej il-finanzjarju biss. Jekk dan irid isir xi ħaġa li forsi m'hemmx flus attaċjata magħha, ġifieri jew m'hemmx flus abbinata magħha, imma actually tista' issir il-biċċa xogħol qegħdin forsi mhux daqshekk tkun vera tajjeb, ġifieri għandek forsi jinnaf 20% ċans li tasal u li tagħmel lira minna, m'għandux jaqsam il-bniedem, ir-relazzjoni tal-moħħ mal-bniedem hija ħafna iktar importanti għax iġġibek iktar konfidenti bik innifsek u dawk l-affarijiet li mbagħad iwasluk għal abbundanza. U naħseb li f'dak it-traġitt partikolarment kif imxejtu u inti tibda titgħallem ċertu skills li jmorru lil hemm mbagħad mir-rap. Nara jien daw l-affarijiet fik li minħamba li kellek dil-perseveranza, fil-fatt tibt naħseb Claude il-perseveranza u d-disciplina personifikata. Naħseb il-fatt li inti għaddejt lek minn nifsek minn daw l-affarijiet u mbagħad tgħaddi ħafna inti għandek din il-kapaċità kbira li tħares li oġġett li jidher forsi ftit astrat jew ftit kbir u taqbdu u tibda tkissru biċċa u tibda tartikola għalik innifsek. Issa dajkux bil-futbol jew bil-FIFA, eċetera, eċetera. Perswas illi li sviluppajt dik il-fakultà ta' loġika, dik għatejnek kull ħaġa, eżatt. Kullum kien, partikolarment f'epoka fej kulħadd għandna kulħadd irid kollox malaj, kulħadd kollox huwa transient. Biex ta' inti għandek dan il-vantaġġ li tifhem. Know-how jgħidu la dik. Il-know-how. Il-know-how hija xi ħaġa li inti tkun ġifieri kollok disciplina miegħek innifsek biżżejjed biex tgħid isma' jekk jien arid insir avukat jew jekk jien arid insir ixini l-arti jew il-ħaġa li trid jien nemmen issa din mhux bil-fors. Għax hawn min jitgħallem mod ieħor. Ma jien nemmen li hemm daw il-kriterji li huma A, B, C, D u E li jinnu zom biex jinexili n-masterja dik il-ħagġa li tasal għalija. Eżatt. Daw il-torġin li għet semmi huma wasluk biex tintegra xaġa ġofik jew biex tilħaq qualsiasi għan anka li huwa estrinsiku għalik. Barra fik. Ifimni, jiena daw l-affarijiet li għadni kemm daw daw it-turġien. Mela, daw huma affarijiet li nemmen li f'kull sfera ħan applikom. Ġifieri, u jgħinuni wkoll
inġib li l-nifsi iktar intelligenti, iktar naqbad malajr, għax jiena il-mod ta' kif naħdem jiena, ġifieri kif nifunzjona bħala bniedem, huwa mod differenti għalhekk ma nistax ngħidlek għalik. Jiena u inta għalhekk ikkonnekti għajna. Għax kombinazzjoni, wis probabbli l-affarijiet li napplika jien fl-affarijiet biex insir tajjeb fihom. Jgħoddu għalik, imma ma nistax immur fuq Julian u ngħidlu ismani, għavurja jaf taħdem ukoll. Jew taħseb inti, għax inti taf x'inhuma. Jiena naħseb li huma universalment. Ġifieri taħseb li għal kulħadd tab. Jiena hekk ngħid, imma min jaf. Hemm ktib vera tajjeb li fakkarni ħafna fil-proċess li nuża jien u wkoll għamilni konxu ta' ċertu proċessi illi jiena kont napplika imma b'mod intuittiv. Li jismu The Art of Learning, ma nafx għax smajtlu, smajt bih. Ma dak huwa missieri. X'ġifieri dak huwa missieri? Għax l-Art of Learning huwa xi ħaġa li anke tallimt minn għandu. Minn għand missieri. Eżatt, għax hu jisu hekk kien taf kif. Ma qrajtu dak ktib? Dak ktib ma qrajtux. Ma The Art of Learning ta' Josh Waitzkin. Nirrakkomanda ħafna lilek, manka l-istemmija tiegħek rakkomandajtu kemm il-darba George Waitzkin biex inti ftit tkun test ta' xi 11-il sena sar Grandmaster ta' chess. Purament kien jidħol bħal missier. Kien jidħol ġewwa daw il-Harlem kienu hemm daw il-hustlers ta' chess. Kien jarhom jilagħbu. U darba appoġġi ma' wieħed minnhom insomma kollu xi 8 għidlu ħanilab. U jittieħ challenge. Ġifieri ma jerbaħlux, ma jkissrux, imma ibażru spiex ta' biex jerbaħ. Li xaħat li kien jilu jilab iċ-ċess 20-30 sena. Ftit wara insomma da jispiċċa li jista' waqt li qed fil-banju u qed jinħasel da tifel missieru qed fuq iċ-chessboard qed jilab iċ-ċess kontra missieru mingħajr taħares fuq il-board u jkissru insomma. U imma li huwa interessanti li ta' xi 20 da jisir insomma cultural phenomenon, għax jibda jirbaħ anka l-Russi, allora l-Amerika jibdew jivvenerawh, imma jixba mit-ċess. Sewa, jixba mit-ċess ta' xi għamel? Jaqbad dil-martial art jgħidu la push hands, wara ftit snin, biex da jisparixxi mid-dinja, jaqbad il-push hands, wara ftit snin, jerġa' jitfaċċa fi-xara pubblika bħala l-World Champion tal-Push Hands. Eżatt. Wara ftit snin jiena qiegħed il-ġim tal-Jiu-Jitsu ma' Mark Kassar u jgħidli nibdew nitkellmu hekk ta' wara xi 10 snin li kont qrajt dak ktib. Qalli stedem dak tal-Brazil Jiu-Jitsu tajjeb, Josh Waitzkin, tgħidlix li George Waitzkin bro l-istess wieħed. Da fem kif tista' taqbad kwalsiasi ħaġa li inti tixtieq issir eċċellenti fiha. Imma bdaw l-affarijiet li għadni kif qedlek jien xorta jew m'hemmx miktub kif. Le, hemm miktub kif. U meta naqrah u nara lilek taħdem, nara ħafna similaritajiet. Għax jekk Minister Żball smajtek issemmiħ xi darba, imma jiena l-art kif inti tistudja, qed tifhem kif kont ngħidlek anke dalodu missieri huwa persuna li għallimni nagħmilha dik. Ma nafx kien xqara jew meta kien żgħir, imma l-affarijiet bħal repetition pereżempju huwa xi ħaġa li u jrid kollok anke virtujiet bħal paċenzja pereżempju, dawk huma affarijiet. Però dawk l-affarijiet again, daw l-affarijiet tkun tħobbu, għax dak kif jekk inti tħobb il-mara tiegħek u lest li tieħu paċenzja u tagħmel daw l-affarijiet. Qed tifhem biex inti fl-aħħar mill-aħħar ir-relazzjoni treġi. L-istess ħaġa fuq kull jiena hemm affarijiet li jdejquni qabel ma nitla' nipperformja, qabel ma nikteb u daw l-affarijiet li jiena isma' daw mhumiex fin-natura tiegħi, qed tifhem x'għannejlek. X'hemm li dejk qabel ma tibda tikteb? Ara, ħanejt qabel nibda nipperformja. Sewa, waħda mill-affarijiet li ddejjaqni pereżempju l-eċitament u n-nervi ta' qabel. Dik xi ħaġa li jiena jekk xi ħaġa ħadd toġbu, qed tifhem x'għannejlek onestament kemm nixtieq li jisni diħel fil-kamera u nirrepja fuq qudiem il-mera, għax avolja mbagħad nidħol fiha u naf li ħajkun hemm l-switch qabel ma noħroġ mill-daw kollox ħajġi okej, qed tifhem? Imma naf li qabel irid niekol, ma rridx niekol, irid inżoq dik il-ħaġa, tensjoni hija xi ħaġa li. Imma għandek mod kif tinnegozjaj jew? Sibtek. Nadin, fuq ħan nitkellmu. Vera, ġifieri, għax qiegħed ikkalmani waħda. Għax jiena
niprofa nżomm kalm kemm niflaħ u da. Għax il-ħaġa li jibda jġilek il-vuċi ta' moħħok. Dak huwa li trid fim ġannejlek Dik ir-relazzjoni ma dak il-leħen li speċta fil-li qed jigwidak, fil-li qed iżidlek ansjetà għal xejn. Eżatt, għandek ġurnata da tinnegozja miegħu li inti tajjeb u fimt, ġifieri. George Waits kien speċa kif jitkellem fuq repetition pereżempju, u naħseb missierek jista' jkun illi u kol ġaba mid-disciplina ta' ċess, għax fit-tradizzjoni ta' ċess u ma jabdu per eżempju tip ta' endgame, mela wasalna endgame. U għandek il-ruk edem, għandek il-queen edem, żewġ pawns, u jilabu dik l-istess endgame, fucking jamlu ġimatej jilabu l-istess endgame. Enough, repeti, ħanejdlek, I mean. Imma mbagħad meta jiġi biex jilab, jisu, u jispjegali, jisu, tiddivorzja ruħek minn moħħok u tafda l-istonku. Għax tant għamil, tanti hardwired. Illi mbagħad ma trid tagħmel il-hardwiring. Eżatt. Għax tkun mossa biex inti terbaħ il-logħba u taf li ħaddaħlu f'detrappola u tkun taf eżatt il-bni taf kif xennejlek issa x'jiġri però jekk ta' quddiemek jaf jagħmel landmame ukoll. Dik hija mbagħad il-trick naħseb jiena ta' kollox. Dik hija ovvjament u tkun tilab ma' World Champions. Eżatt. Ma' World Champions. Mela, isma' naqbdu naqra l-biografija tiegħek. Nasib issa ħadna naqra idea ġenerali ta' kif topera inti, l-operating system tiegħek bażikament x'inhi, speċjalment kellha tkun il-kaxxa tal-Windows 95, rajna l-biċċa fuq wara. Issa ħanitlu ta' kif wasalna biex ikollok biex dan il-mainframe. L-ewwel memorji ta' tfulija tiegħek x'inhuma? L-ewwel memorji ta' tfulija tiegħi mela jiena l-iżgħar minn 3 aħwa, għandi ġi ħuti bniet, vera bravi wkoll fil-verità, waħda avukata u l-oħra inġinier. U mbagħad hemm jien. Li niftakar li kellna tfulija vera sabiħa wkoll, I mean bid-disciplina tagħha u imma konna neħdu pjaċir ma' xulxin, kulħadd kien kompetittiv u hekk kompetu anke bejnietna. Fuq xi konti tikkompetu. Kull ħaġa, jekk ix board game, jekk ix da bil-fors. Inti li ġejt board game night id-dar tagħna. Mela. Legend. Ejja, le intom aggressivi jekk il-kompetità. Oħtok bro. Oħtok kompetittiva, Jiena sottilment kompetittiv. Inti lest li jekk nidem ma jkunx esperjenza ċorta tilab tajjeb miegħu apposta biex tirbaħlu pereżempju. Jiena la darba saħħalna fil-ground tagħna li l-ebda forma ta' ġifieri isma' ħnina, eżatt. Fil-fatt taf nilogħba basketball inti. Nafet logħba basketball. Ija, konna ftehmna intu l-leges kontrija u l-bon naħseb. Nistajt il-każ. Konti li ma nilab il-basketball xi 10 snin, riċentament mort nilab naqra basketball. Għaxina d-leges ġibeħi li kien li ħad ifqawna ġifiri no competition li jina assolutament ma naqbilx. Diġa qed naddukom fit-tul, ġifiri. Xikunu fer, anka Rampil Stills kien jgħad il-leges fit-tul, sawa. Jiena mux wis fucking iktar. Intom il-ġenerazzjoni ta'kom jitmawkom ħafna ħjar, anka t-tifel tiegħi għandu 16 sena, feħ xi fucking kważi nofs bit iktar minni diġà. Jiena t-tijiet tiegħi ġganti. Ġifieri t-tijiet tiegħi missieri huwa li żar minnhom, naħseb li żar minnhom jista' jkun, naħseb issa missieri qawwijat. Ġifieri mbagħad għandi t-tijiet u film ċennejlek u kollha minn dawn. Kollha mdaqsin. Kollha. Kollha mdaqsin, ma nagħmlu għal logħba basketball. Ħadd gost, iswa mort nilab, ħadd gost ħafna nilab, irremettejt fil-break maqt il-ħadda kil-ħin, nista' ngħidha pubblikament, tant ġejt eżawst, għax kien Ostra? Għax kompetittiv u marx nitlef. Sewa. L-aħħar li għamilt. Konti li ma nafx 10 snin. Inti titrejni, bro. Imma bdejt nusa muskoli li s-soltu ma nużaħħomx, apparti li jiena issa jien qisni orsa anzjan nitrenja. Sewa, nabil deadlift 180, 200 kilo, imma namel fucking. Namel il-set, mbagħad noqgħod nisma' naqal Jordan Peterson, mbagħad nagħmel ftit meditation, mbagħad nikteb xi ħaġa fuq Facebook, tajba di, mbagħad nagħmel set ieħor. Biex hekk naħdem qed tifhem. Jien hekk naħdem ukoll, I mean, f'dak l-isfera. Allura xi mort nilab mad-dawla strażaża, mbagħad kien hemm wieħed kien jaħdem miegħi li fih
xi 6-6 u dejjem jgħid li nan u daw l-affarijiet kien, Right, allura right. spiex aktar ma. U insomma, mort naħseb pjuttost diċenti, naħseb mort tajjeb, imma ħafna konsegwenzi spiex ta'. Imma nagħmluha. Dmija. Nagħmluha nifilmjaw anta law Instagram. Inti għandek prezenza, Għanejlek jiena ma li il-basketball ma konx naf nilagħba, jiena futbol kon naf nilagħab, imma ma li il-basketball fis-sajt, bro. U qed ngħidlek dik hemm storja wara, dak kont immur il-ħajjer jiena u kien hemm ditfajla l-infanzja ta' 15 ta' ngħidu u kienet tilab ma' Malta. Disclaimer, l-ewwel ħares lejna din u mbagħad id-disclaimer. U insomma dik kienet tilab ma' Malta, bro. U kienet tajba saġeratament, u jien qatt ma kont labt. Just u meta mort hekk u jiena di l-ewwel ħaġa naħseb di tgħidha fuq il-karattru tiegħi, mal-ewwel tistgħu tifhmu. Mela mort qal biex jażlu t-timijiet. U għażlun l-aħħar. U jiena minix imdorrib dik il-biċċa ta' xogħol, jiena meta kont fil-futbol, jien nażel it-timijiet. Fimt? U ħadd minn. Ma tagħmilli xek taf kif. Vera, ġifieri, daqqa ġo. U fis-sajt li U aħna konna morru l-ħajjer, u il-bon kien jiġi miegħi, u qed ngħidlek ma kontx imur il-lezzjonijiet, jew kont naqbes il-lezzjonijiet, jekk ikolli fri tant l-aħjar, biex wabbli konna mill-ġurnata, kont naqbad dal-ostra ballun. U mur inti għal ID card, ġaj ġejt. U meta ngħidlek dit-teacher sal-aħħar tas-sena tellatni mat-tim tal-iskola. Għax tieb tiġifieri. Bdejt nagħmel is-suicide u niġri l-emmulla u nitgħallem il-lejaf mal-ġemp, lejaf ma kontx infallija, bro, To that il-practice level dak it-tip wasalt fejn daqshekk għamlu żgur. Pop dejjem l-istess ħaġa, dejjem ma l-istess point għaddejlek hekk. Ek, fimt, jekk tqajjem li dak l-annimal tal-kompetittività mbagħad. Uħuta kompetittivi wkoll allura. Ħafna kompetittivi. Oħt il-kbira annimal. Miċċidjali wkoll. Advukati ġifieri. I mean di imma ridet l-akkademika u ridet issir avukat minn dukata ta' żgħira wkoll ġifieri. Allora tista' timmaġina l-ewwel dejjem l-ewwel. Dejjem minn m'għandekx ċans ħadd l-aħħar magħha. Jekk tiġi flaxija l-istess tendenzi ta' dejjem tistudja ħin kollu. Abigail u Marija kienu wkoll. Vera? Abigail u Marija dejjem l-ewwel fil-form tagħhom whatever. Ma xi ma tantx kont insegwi l-akkademja. Uħti l-oħra ġenju mod ieħor, engineering. Engineeru bil-fors. Dak it-tip li l-istess fissat. U fuq xiex kontu tikkompetu meta kontu tfal allura? Fuq meta konna tfal, ara, biex tara kemm kienu letteralment kompetittivi, oħti peress li fil-Monopoly ma kienx tajba pereżempju, iddeċidiet li tirtira mill-Monopoly biex ma titlifx. Naħallif. Tira mill-Monopoly ta' u tqgħod il-bank. U toqgħod il-bank. Ġifieri kienet tkun parteċipi imma l-aqwal ma titlifx, bro. Qed ngħidlek. Sewa. Imma taf għalli xiex għax konna nagħtu lil xulxin hard time min jitlef. Ommi qed ngħidlek, ommi aħna konna fissati mhux konna, jiena waqaft għax il-United met. Ma nistax iktar nkun f'dik l-isfera jien f'dal mod issa. X'għan nispiċċa ħin kollu jajruni qed tifhem. U ma niflahomx dawk l-affarijiet. Imma dak iż-żmien United kienu tajbin, meta kont qed nitlajin 05, 06, 04, 05, u hemm mal-Liverpool men. Sewa. Allura dak it-tip. X'anka ommok it-tik hard time? Mela, ommi mal-Liverpool, oħti uħuti l-bniet mal-Liverpool it-tnejn li huma wkoll. It-tlieta mal-Liverpool, tlieta kontra jien, u tiegħu mal-Leeds jew ma' min iżomm u kien jiġi wkoll għandhom daw ma kompletament l-avversarji tal-United imma head-on, ġifieri. Allura fejn jażiltu l-United inti? Għax toġobna l-istorja, l-inspirazzjoni tagħhom, dik il-ħaġa li jekk ikunu qegħdin minn taħt, dieta rossi, jekk ikunu qegħdin minn taħt, jibqgħu jagħtu sal-aħħar sakemm jirbħulek il-logħba, dik il-ħaġa jiena dik il-filosofija hija die hard ġifieri fuq. Ma min kienu rebħu darba Champions League. Mal-Bayern Munich. Fil-91 jiskurjaw, mbagħad jerġgħu jiskurjaw fl-extra time. Mal-Bayern Munich. Mal-Bayern Munich. L-ewwel logħba li rajt fil-99. Ta' kont qed nara ma' hija ma' Julian. Ma, kontu tikkompetu fuq il-Monopoly, fuq il-futbol. Biex naqtaħħa fil-qasir, insomma, peress li kienet daqshekk akkaniti u anka ommi akkaniti, jekk il-United jitilfu, speċjalment mal-Liverpool stess, jew jitilfu ġenerali, għandi ġimgħa nisma' bro. Sewa.
U dik kienet ġenwinament turta, imma jew kien. Iju, amen. Okay. Wara din-logħba partikolari ta' warajk x'ismajt allura? Tal-ħanqa fuq l-iskrim qed. Liverpool 6, Manchester United 0, kemm inti Da basti. mhux nafdaħ Imma Għandim dil-ħdura is-sirba għandu. United jien, allura u kont qed nara din-logħba miegħu. Lalla, sawti tu kajli. Jiena dakinhar. Tag team Dakinhar Ostia. għandek Tag team kont. wrestling. Dakinhar għand nadin kont għax niftakar ċara u hemmhekk bdejt immajna iktar u iktar biex jiġifieri llum il-ġurnata jiena Id-divorzjat mill... għax tweġġani l-ħaġa u allura nippreferi Lapes. naqalbot. Jiena dakinhar kelli performance. Taxix. Kelli play. Eh, Bla breaks xej. eh. Qatt ma ħadd żball f'ħajti waqt performance. Dakinhar jien ħadd l-ewwel żball u kelli nqabbes il-kulħadd page u d-direttur ta' kemm offendini box kemm għandi wara dak it-tejb ġifieri. Ilħaqthom sitta f'xejn. Dak it-tip. Imma għalhekk, fimt, għax U issa xbajt tweġġa? issa wis, man, ma nistax il-biera ħed ħammu nara fej qegħdin. Wara ħafna żmien ma qed jitħaq. Ma rridx ngħid fejn sibthom, bro, għax Eġi, għed t-prova t-rikonċilja ma dan il-tim li ma jridx jaf. Le. Min fej qabdu għal il-nizla? Wara l-uqa Felix Ferguson. Wara Ferguson daqsik. Wara Ferguson. Ma setawx jizba qabdu. Għandhom bżon da diħor. U żgur li għandhom bżonn dedi. Għandhom bżon da diħor. Ok, mela. Għana tlaqna l-ura għall-istoria tijak. Mela, kontu kompetitivi fuq il-Monopoli, kontu kompetitivi fuq il-futbol. Kollox, in ġenerali. Jina kelli l-ġeni, jent tiftakarna għanna ġeni. Eżatt. Kelli ġeni li jina kont ma' Taljani, kienet ma' l-Ingliżi, kont ma' l-Juventus, kienet iżom ma' Tottenham, niftakar. U l-istess jek jitilfu ċempilli, għad niftakar. Eżatt, dawk affarijiet. Dat najdu, kelli 8. 23291 kien il-numru taħħa, għadni niftakru sista. Għax l-ikbar ġoja mux li skurja Baġġo, mux li tajna li tal-Sampdoria li namiltu 3 di mbagħad iġa Ġejn! Speċa l-iktar ħaġa li konnu għos, speċa l-iktar darba li ġejt l-iktar darba li ġejt ħaj f'ħajti, ġifieri sajna kont ħaj f'ħajti ħafna. Meta Baġġo jiskurja kontra Nigeria, ma nafx tiftakrux dal-goal fin-94, mela, kienu 1-0 minn taħt u jiskurja fucking Baġġo, bro. Naqbat il-telefon, bro. Kważi naqilaw minn mal-ħajt, inċib Ejja. Ma kienet toħda b'xeba daħ spiex, ta' għawra dan il-goal, biex unbat għal-Maddon nisparaħ fuq il-qammar. Taħx kan pejt. Jina wara 94 waqfna għal-futbol. Wara 94 għasta? Wara 94 waqf. Minn emmek il-qoddim speċa bdejt nitlef ħafna Le, l-lum tista tajanni kemm irrid għax ma letteralment m'għandix reaction fuq għal-bicċa xogħol iktar. Soffrejt biżejjed. Kien hemm xi ħaġa li kontu tikkompetu dwar apart il-futbol u l-Monopoli? Fimni kull ħaġa li kienet xloba, l-istess mod. Ġifiri jekk imbagħad pereżempju tajba f'logħba oħra, ħad tiġi u tilgħabha biex tirbaħ, qed tifhem x'għennejlek, ġifieri. Video games kellkom jew? PlayStation qatt, ma. Għax missieri ma għandekx ċans. Imma x'video games kellkom? Kellna video games jisom norma ta' Tetris u hekk niftakar xi ħaġa, kelli xi video games. Amiga kellek inti? Le. Sabi Amiga qablek. Aħna kemm mbagħad kellna l-affarijiet tal-kompjuter pereżempju meta daħal il-kompjuter tad-dial-up u daw konna noqogħdu nilagħbu flimkien jien naf palissa mhux qed jiġu nifmuh. Imma mhumiex famużi affarijiet tagħna. Kemm nista' jkun ma niġux addicted tal-lop u daw l-affarijiet missieri kien kwajt ġifieri jżomm fuqna li Jgħod attent li m'hemmx addictions ħlif affarijiet importanti. Tifhem x'għannejlek? Mela, fl-istess ħin ovvjament inti bdejt it-traġit skolastiku tiegħek. Illi milli naf dwaru ma kienx l-iktar ħaġa li tirreżona mal-personalità tiegħek, l-istruttura. Xej, ara meta bdejt l-iskola jiena bdejt l-iskola l-kinder ovvjament kienet dejjem immur hemm nibki mill-ewwel, ġifieri minn qabel ma nasal, tista' ġifieri ommi. Għalfej. Meta kont immur ġo dik it-tip ta' enerġija jisa kontrollata, jisa xi ħaġa mhux ħajdilha boring, imma issa jew għax l-għalli ma qatt ma biħħew ilis jew jista' jkun ma nafx ta' ġifieri qatt ma ġifieri insertajt
lezzjonijiet li jkunu li ma jraqdukx jew li ma qed tifhemx għannejlek li jkollok dak l-għallim li jagħmellek. Allum għadni ngħidilhom sal-lum meta mmur niltaqa' ma' headmistress u headmasters u kolli jiena fl-iskejjel ġifieri li nemmen li xorta huwa mod tajjeb ta' kif titgħallem ġas ma kienx japplika lija m'għandux jaqsam tifhemx għannejlek. Ngħidilhom il-lezzjonijiet iridu jkunu magħmulin b'ċertu mod li tfal isa performance qed tifhem biex it-tfal daw jħorġu minn hemm entertained imma u jdaħlu il-fatti li għandhom bżonn idaħlu f'moħħhom għax tfal qed tifhem mhumiex ma tħallx il-parlament inti tfal għandek quddiemek allura trid tkun preparat b'acting skills fimt u mod ta' kif ħad id-delivery għal-messaġġ jisa qiegħed fuq il-palk dak teatru tmur hemm u daw. Għax huwa teatru fil-fatt inti għandek udjenza u l-udjenza tħares lejn xi ħadd li suppost ħajżommilhom l-attenzjoni b'xi eżatt. Allura trid ħafna għodot. Aħna konna għamilna ħabsa nagħmlu fl-iskejjel. Mela. Le inti kont issibu mela affarijiet. Kont insib x'konna nagħmlu. Il-proġetti u żgur. Tal-imqar mux ħanajdu l-omek. Imqarbin, bro, kienu tfal imqarbin. U memx xej ħażin, speċa jiena l-iktar nisti joġbuni probabli u ma naħseb l-iktar nisti għamilta maħom żgur kienu tfal imqarbin. U dawk it-tfal kellhom l-istess problema li kellna jiena u inti. Għax kienet evidenti, għax mbax meta konna npoġġu bil-qeda magħhom u l-almhom jikdbu, jirrimaw u x'inhi metafora. Isiru l-iżjed studenti bil-għaqal fl-iskola l-vera. Mux jaspiraqal manka ma jitilfux il-lezzjoni, jiġu fil-ħin. Niftakara ċara, darbat nara wahda letteralment taqti kważi bil-pon mal-xismu, ux vera, mal-assistant head jew ma minn kena. Għax mardiċ ħalja titħol il-lesson? Kien hemm xi lesson oħra. Imma mbagħad di issa mill-lezzjoni ma la peso ġon, ma la issa ħammur. Switch, just vera ġifiri kienu jibelħuni, ġifiri. Għaxina kon nisma ħafna stejjer fuq daw l-istudenti anka minn nies oħra li daw jamlu ħafna ħesidi, som daw il-film ċannejlek, u baċċintarom u d-diemna, nejdu da. Nasib aħna kena kongruenza ħafna jew similarità ħafna ma' moħħhom u. Sipo moħħhom probabli jaħdem simili ħafna ta' moħħna. Jiena nasib il-fatt li kelli ADHD u xejn ma kien jirnexxielu jżomm li l-attenzjoni. Illum il-ġurnata vera kapaċi nifhem xemżon biex iżżomm l-attenzjoni. U naħseb intuitivament kon nidħol ġo dik il-kamra u fil-bidu kienu jittestjawni, ġifieri niftakar fil-bidu kienu jittestjawni niftakar waħda minnhom pereżempju poġġejthom madwar jekk u qed nitkellmu waħda minnhom ġust qamet kienet ground floor ġifieri qabdet għattilhom issa mela ħajnara l-bieb u daqshekk tista' tipo jekk għandkom bżonn morru tol tmorru issa għax issa ħajnara l-bieb u daqshekk. Korrett ħadd ma jtmur tol nara il-bieb sa kemm qed nara il-bieb taqbes mit-tieqa. Inti mux taħt li ma noħroġ mill-bib sir, ek kienet, tipo l-environment. Imma dik l-istess waħda li ħarġet mit-tieqa by lesson 3-4 kont ġieli nħallija taħt il-lessoni ta' nofsija, per eżempju. Għax tant kienet tmur l-ura d-dar, jek jena spiegajt la metafora, per eżempju, xini, tiġi l-ura u tajdli xini similitudni, kif tista' tiġi applikata. Interessat ruħa. Dik tkun trid inti. Dik at the end of the day tkun trid li l-istudenti jieħdu interess, ikunu jieħdu interess minnhom infushom u jsiru jħobbu l-ħaġa, tifhem dik. Għax jekk għandek dik, ħatarhom kollha hemmhekk. Is-summati jisimawk u ma jkollokx isma' dan imqareb, danek. Jekk inti jirnexxielek tagħmel dik il-biċċa ta' xogħol jekk xiri tinteressom fis-suġġett u tagħmelulhom, fimt? Kien hemm suġġetti li kienu interessawk lilek? Ħanejdlek. Il-mezz eventwalment sir tajjeb fih. Eventwalment sir tajjeb għax il-mezz jisu xi ħaġa li nista' nagħmilha minn moħħi, allura fimt? U il-Malti Il-Malti kien jogħġbok ġifieri? Jiena l-iktar li kont tajjeb fil-compositions biex niktab il-compositions għax kont naqra u nagħmel daw l-affarijiet. Pereżempju grammatika u hekk ma kontx neċċellara ta' barra minnha. U imma meta kont niktab il-compositions, Malti, Ingliż ukoll. X'kont taqra? Mela,
Jien naqra ħafna autobiografiji, per eżempju, dik waħda. Meta fantasy. f'dik l-epoka ta' ħajtek, dik il-parti ta' ħajtek, xkont taqra? Ġifiri meta kont għan Kont fil-primarja bdejt tuħu interess ftit fil-Malti, tikteb il-komponimenti. Jiena per eżempju li kelli differenti naħseb il-mod ta' kif kien, kon naqbad ma' ktieb, per eżempju, ta' Enid Blyton. Jew ikun xikun il-ktieb. Però minn flok rajtu darba u tfajtu hemm. Qed tifhem x'għannejlek u warajt naf l-istorja whatever. Jekk joġobni speċjalment, mhux naqbad u nerġa' nibda naqrah. Qed tifhem ħa nipprova nifhem x'qed jagħmel fl-istorja u noħod artistikalment. Iġi kont ġabdejt analizzanti. Ejja, mela, minn kon żgħar konna nagħmel hekk. X'inhi l-ewwel memorja tiegħek ta' moħħok jidħol f'din l-analitika? Li ħaġa speċi ta' l-ewwel darba li tiftaka li forsi ma nafx qatt provajt taħsebha speċa li tajt dek l-ewwel darba illi bdejt li moħħi bdejt nużaqqax mela din hija xi ħaġa li hija affaxxinanti dwar moħħok li mhux kulħadd jaħdem hekk moħħu sewwa li inti you're a deconstructionist naħseb. Eżatt. Li inti tipprova taqbad il-magna u tħolla spare parts biex tara l-inġinerija tagħha kif tiftaħ eżatt dik. Minn dejjem kellek dan il-moħħ? Nija, minn dejjem. U dejjem U dan il-moħħ kif kien jew dan il-mod li taħsib kif kien jimmanifesta ruħu meta kont tifel? Jekk toġobni xi ħaġa, jekk ma toġobnix jew xi ħaġa li m'għandix interess fuqha, ġiex estremitajiet, qed tifhem? Jekk imma xorta tagħmel il-ġid, xorta bum lem. Imma jekk xi ħaġa laqtitni u oġbitni ħafna, nifissa. Allura, jekk per eżempju, kif għannejlek uġobni dal-ktib, qed illax esperjenza ħadd minn dal-ktib wara l-ewwel darba li qrajtu, dejjem jinteressani imma dal-ktib kif sar biex dajjeb, eżatt, l-istess ħaġa li kont ngħid meta smajt per eżempju diska ta' Eminem. Li jien l-ewwel diska li oġbitni Lose Yourself. Għal xiex imma. Għax ma li smajta l-ewwel darba tillallu x'esperjenza tatni d-diska u fl-istess dak kif qed jagħmilha men. Qed tifhem il-ħaġa. Kif? Allura mort ħalt u għal-bidu moħħok ma jkunx jaġġel daqshekk biex ilaħħaq ma dak li qed isir, dak trid ħafna ħin u esperjenza u tkun tajjeb fl-arti bħalma u jafa. Qed tifhem x'għannejlek? By time mbagħad qas jiġifieri fimta malli mort. Malli mort l-ewwel darba moħħi wires u head explosions ma li provajt nifhem l-ewwel darba. Ma għamilt dal-attentati, kważi immedjatament għamilt dal-attentat biex tifhem isma'. X'qed jagħmel da? Qed tifhem biex kollox qed jinstema' jaqbel b'dak il-mod u kollox qiegħed u xorta l-istorja tagħmel sens linja wara linja imma fl-istess ħin hemm din maġija li jirna xilu joħroġ minn ġo fih dak li jixtieq u l-messaġġ għax diki imma fl-istess ħin teknikament xorta. Tifhem x'għannejlek, dik kienet xi ħaġa li affaxxinatni u dik ma waqafx sakemm sirt naf kif nagħmilha, tifhem imbagħad. Ħammur lura għal kif wasal biex tasal semmek. Mela, meta kont taqra li Enid Blyton, per eżempju, kien hemm dawn il-momenti fejn kont tajt l-alla kemm tajjeb dak tip, ħa nipprova nifhem x'wassal x'inhuma l-partiċelli kollha li qed jingħaqdu biex jissawwar dan il-ktieb u jiena jkolli din l-esperjenza. Ġieli kien jiġu dan il-momenti analitiċi fuq affarijiet iktar astratti. Per eżempju, l-esistenza, l-ħajja. Dak imbagħad later on, Later on, mhux meta kont tifel. Meta kont tifel, le, ifhimni, jiena dejjem kont persuna li naħseb, jiġifier fuq kull ħaġa li jiġrili, fuq il-bniedem. Imma ma kontx nagħmilha nista' ngħidlek eżatt x'inhuma l-affarijiet li jiġru u nsemmihom lok bl-isem kif jagħmel psychologist dawn l-affarijiet. Imma isni naħseb fuqha, nifhem jisu x'ġara dan ngħid wara ma nerġax nagħmilha. Għax ġara hekk u hekk wara. Xorta kull azzjoni li nieħu nkun responsabbli tagħha u ngħid ħadd dik l-azzjoni wara u ngħid isma' dil-azzjoni x'ġabit li tajjeb, ġabit li ħażin, kif nista' qed tifhem indur magħha. Il-fatt li kont tkun ġol iskola u kont isek naqra ħuta barra mill-ilma jew kont tħossok b'xi mod li inti
ma toqgħodx f'dik is-sistema, Sewa. spiex ta' inti xi ħaġa oħra għandek bżonn. Kif kont esperjenza għalik? Ara, fil-primarja, kont kif dejjem ngħid, jiena ovvjament ADHD bħalek, u fil-primarja kont rebus, ġifieri, ma kellix kwiet, u anka d-dar ma kellix kwiet, u kont dak it-tip ta' bniedem kollu niċċaqlaq, jekk ħad titfani f'sitwazzjoni fejn ħajkolli noqgħod bil-qeda u nisma' ħaniġi bord u nibda naħseb fuq l-affarijiet li rrid naħseb fuqhom jien u m'intix jiġifieri ħatarani attent assolutament. Jiġifieri kont bniedem li nġelek tidajb Malti. Dik ir-realtà, naqra qed tifhem. Fimt. U allura r-relazzjoni tiegħek ma' teachers kif kienet, pereżempju? Ir-relazzjoni tiegħi ma' teachers ħanejdlek kont meta l-ikbar li żjed ġurnata tal-biżalija kienet il-Parents Day mbagħad. Bla dubju għax naf se jiġri, qed tifhem, u missieri naf kemm joħodha bis-serjetà l-ħaġa u naf kemm joħodha b'mod li jismani ma tistax tagħmel daw l-affarijiet għax wara fimt, ħaj tiġi d-disciplina, fimt. Kien disciplinat ħafna l-papa? Ejja, ħafna. U nasib kellu wkoll daw l-ambizzjonijiet għalik akademiċi. Akademiċi. Kellek il-ħutek illi għabdu dan it-traġit bla problema ta' xejn, anzi kienu kompetittivi fih. U mbagħad feċ il-lapis. Li assolutament ma rridx il-ħaġa li rridu l-oħrajn. Ovvjament immaġna tensjoni. Għax inti jisek għandek bniedem li huwa mfatwat għax aħna jisna għandna karattru l-istess. Imma hu iffissat fuq l-iskola u l-affarijiet sistematiċi kif jaħdmu u jridni nimxi f'dik il-pass. U jiena l-istess tip ta' tensjoni, ġifieri l-istess assertività fuq xi ħaġa li hija kompletament allura hemmhekk għandek Mintix ħa sib soluzzjoni fuq għadik il-bicċa xogħol qed tifhem. U għandek tifel li ħajjiġi ħatmur fuq u inti u ħatipprova tfehmielu ma ħajjgħidlek li ma jridix u ħajjibqa' hekk u jekk ħatibqa' tgħidlu ħajamillek ar qed tifhem x'għad ngħidlek. U din hija mhix faċli hu. Mhux faċli għalih. Ġieli tkellimtuha wara hekk tipo kemm kont Fimni dik il-konverzazzjoni l-lum il-ġurnata mietet, għax għaddien fl-axħar mill-axħar għamilt li xtaqt namel jena, by all means, għax ovvjament inti jek ġejt fid-dinja, fl-axħar mill-axħar jien xorta naqbel għamel li dak ġejt biex li ġejt tamel fid-dinja. Tejx il-ħajja. Jekk inti triddi. Issa di fuq il-ġenituri li nixtieq nagħmel spunt speċi meta jiġu biex irabbu tfal. Waħda mill-affarijiet li jiena verament nemmen fiha, issa jekk iridx il-baleġ min. Issa jekk iridx isir xi naf astronauta, whatever li u taraħ li huwa iddeterminat u tinduna imma li verament dal-bniedem jew bniedma whatever. Irida b'dik it-tip ta' passjoni u tara fajnejh, għax tara fajnejh, qed tifhem taf li tarahom fajnejh, jekk verament ikunu iridu iktar ħat tmexxi ħleha u puxja ħalli jasal. Għax fl-aħħar mill-aħħar b'dik id-determinazzjoni suċċess biss għandek. Ma għax tapprezzax kemm hija marari determinazzjoni. Hija currency vera, hija valuta vera rari id-determinazzjoni, speċa determinazzjoni li again nara fik hija skarsa, immens il-work ethic u kemm inti tkun kommess li modija li taqbad hija rari immens. Allura speċa jekk ikollok naħseb darwa probabbli biċċa parir validu ħafna, speċa jekk it-tfal tiegħek qed juru dak il-livell ta' passjoni. Għax hekk qed turi dak il-livell ta' passjoni, kif qed inti stess, rari. Mela aħu fimt, ta' investi għax jisak impjegajt in inverted commas xaħat li taf li dan ifissat fuq ix-xogħol u ħajamel bħal meta inti timpjega xaħat u żgur ħatasal miegħu da. U jekk ma tasalx kif jgħid Oscar Wilde, aim at the moon and you'll wind up landing in the stars. Jew vice versa. Li niftakar li astronomikament, li letteralment Oscar Wilde huwa vera bravu, astronomikament inkredibilment tuba. Mela, ħanħdu pawza żgħira u niġu lura delwaqt. Dive into a simple health check, body mass index and more for just $19.99. Browns.
B'xej quotation bil-Malti, nħobb nuża massima ma miex eżatt il-kelma. Quotazzjoni mastra vera cop-outu. So, sentenza hija shoot for the moon even if you miss you'll land among the stars. If you miss the fucking moon, you're probably going to wind up back in Earth's orbit, plummeting into the Atlantic Ocean. But close enough, thank you very much. Skont l-escape speed. Skont l-escape speed. I don't know, are we talking about Peter North's ejaculation here? Għanna bżon il-Elon Musk jinterpella. L-interpellaw il-Lapes daħlu l-ura f'din il-konversazzjoni li assolutament ma kienet sejra imkien, mux il-konversazzjoni tagħna ma tiegħi ta' Julian. Hutek, kienu jipruvaw jgħidu l isma. Ija. Jaqbatna Ija, provat, uħta kbira, provat, uħta żgħira, provat. Imma ġast biex anka nevitaw naqal kejos id-dar, għax fl-axħar mill-axħar kienu kun hemm it-tension ħabba dak l-aspettu. Speċi ta' minn dejjem minn du kont tifel sa kemm kbir tax l-akkademika jisa kienet xi ħaġa li bil-fors ridet tkun hemmhekk u jiena assolutament ma rettix. U din it-tensjoni li qed issemmin, dik kienet hemmhekk tul il-primarja kollha. U tul is-sekondarja kollha u tul ma rettix. Imma dejjem kien hemm speċa din ir-reżistenza ta' isma' inti taqbad triq akademika u inti tajt lej ma rridx triq akademika. Din it-tag of war kienet għaddejja kontinwament. Ija, għax ara fil-primarja kont issa fil-primarja konna nistudjaw kien jirnexxielu jżomni ġifieri biex għall-inqas ngħaddi għas-sekondarja. Allura kien jieħu ħafna Paċenzjus il-past, ja? Paċenzjus. Imma u tkun paċenzjus fil-verità biex, fimt? Għax, imma again, jekk ma rittiex, imma xorta tittamela l-ħarġa fl-axħar mill-axħar, tifhem? Allura. Però il-fatt li ma rittiex imma xorta tittamela, taħseb illi wasletek biex trabbi dan it-talent illi tagħmel is-sagrifiċċju? Ejja, dik vera. Għax mbagħad speċi tagħti għax hekk l-endigo ir-riżultat tal-aħħar rridu bis-saħħa u mbagħad lest li nkun reżiljenti li nagħmel is-sagrifiċċju li nagħmel l-imbagħti whatever. Ma fatt li missierek kien jisfurzak, inti m'għandekx tkun qiegħed hemmhekk, ħajkollok poġġi hemmhekk speċa il-fatt li kellek għal ħafna sigħat tagħmel l-affarijiet li ma rridx. Eżatt, dik għalmitni biex imbagħad fl-aħħar mill-aħħar napplika fl-affarijiet li rrid jienu. Ġifieri, għax imbagħad isek bej m'għennix ma bej għeni. Għax tallimt minna s-situazzjoni u bat ommi kienet persuna li kienet jisa l-medjatur u mara helwa, mux fimt, imma kienet persuna li speċa mux tfisset. Imma xorta, tmur bla pressure. Diki il-ħaġa li dejjem infiq. Persuna bla pressure, li ħatkellem ma memx pressure, fimt, għax il-pressure hija naħseb jiena, pressure makes diamonds, ovvjament nafuha dik il-biċċa ta' xogħol, jekk m'hemmx dik. Ma nafx jipprexer jakom ġon jena. Nothing, jena. Għax għandek l-istess tif ta' ġafieri, Alla ħares qatt jena u inti niġu kapijiet ta' din il-kumpanija xed ngħidilkom jena. Le, jek tara l-bidla, tipo Julian u sar Alla jistembaħ fil-7 ta' filgħodu biex imur training, tipo. Fil-5, please. Fil-5 ta' filgħodu biex imur training. Kien jitla tara jonfoħ, bro. Jaqaf nofsu. Mela stilja jitilhom naqra affarijiet. ċertu livell ta' disciplina. Eżatt. Kaj li kellek tar extensions mill-enemal ta' fxara. Kulħadd naqa s-serja. Insomma naqra, ma ġġara xivieri, neħħit l-extensions issa xi. Id-dwifer ukoll, Ma ġifieri naqqasti l-vanità tagħha dak li għamilt inti. Le, naħseb enta taraf li għandha ħafna iktar valur minn daw l-affarijiet superfiċjali li. Tara li nipprova nagħmel l-istess ħaġa jien mela. Għandu l-istess set ambizjonijiet. Ija, għax aħna ħobbu n-naturalità u daw l-affarijiet u il-valur ġol bniedem, mux kif jider. Mux għannejt li. Id-dera importanti u koll. Id-dera importanti u koll, le, ija importanti, għax fl-axħar mill-axħar b'lej bniedem tittuħu pjaċir tħares u koll l ma tikol lajn. Imma xorta mbagħad nemmen li tkun hemm bilanċ ta' fimt. Li kollok il-bixra sabiħa minn barra mbagħad minn ġewwa tkun vaku. Ija deluzjoni kbira. Użgur. Mela, il-mami bla pressure, però kienet taħdem ta' medjatur bejnek u l-papa?
tipprova għadda sal-lum. Prova għadda sal-lum, għandha dak il-rol ta' sensara bej Klodu l-papa tiegħu. Bil-fors, għax umbat kif taqbad tgħid, tifhem lilu, tifhem lili, fimt kwaħt timuranda, għax jekk ħan nippruvaw ninsolvu situazzjoni jena mhix ħatmur tajjeb. Fimt għax Fimtek. għax mhux ħanaqblu, allura dik problema. U ftakru ġiex passjonijiet mola sema, allura tiġi naqra Il-papa rasu jibsa wkoll, qed nassumi. U għandu l-mod ta' kif jimxi fil-ħajja tiegħu. Għandu l-karattru tiegħek imma. Eżatt. Għalhekk qed ngħidlek, jiġifieri m'hemm xejn ħażin, anzi hija xi ħaġa tajba, xuf fl-aħħar mill-aħħar fl-affarijiet li għamel imur tajjeb. Jiġifieri bravu immens. Jiġifieri imma diki għax ikun hemm dik il-ħaġa ta' jien irriddi u inti irriddi u dik ma nafx tesperjenza ħiex inti ma. Le, ġenitori ma tantx kienu dak it-tip li naħseb jimmiraw, speċa ovvjament l-ommi tafa, iktar ommi kien disciplinata jira ben bissieri. Ma qatt isu ma sfurzatni li naqbad triqi ma jinkont ħafna iktar. Ma żomx, kienet pereżempju l-opinjoni tagħha xi naħseb iktar li kienet influenti le? Fil-trobbija tiegħi u Everlast tal-House of Pain. Estra. Ma dak orraj, dak naf li ħajlek iva biex tagħmel ir-rep. Ma kif kienet dwar il-fatt li inti rid tissir dik. Le, kienet appoġġa ta' Kienet tappoġġak li tkun reper. Ġifieri imma iktar tard, tipo meta bdejt nuri illi jiena tipo kont ġibt job biex inkun nista' nħallas għall-studio time. Bijek John ġab job. Jekk għandu job. Użammu għax għandu dan it-tiri li ġemma biżejjed flus biex ikun jista' jdaħħal il-band l-studio mela John vera jinteressa. U eżatt. U ovvjament mbagħad bdiet tara li speċa fil-faqar ta' affarijiet li konna nagħmlu fil-bidu. Kienet qed tara li kien hemm xi ħjiel ta' xi talent li nistgħu u kienet tarani speċa naqqat il-ħbieb u hekk. Naħseb dik kienet għattejni u koll niforma self-esteem. Naħseb dik kienet ommi kienet tara naħseb il-valur fl-importanza. Pero fl-istess ħin, ġifiri parallel, kont qed inti ħafna ġeħta ras l-iskola, kont qed inti ħafna ġeħta ras ġili ċempilla Grace Borsa d-las ma da saraq li nofs ħanut, taddu waħda saw jek joġbok. Allora speċa kienet ma kienx bħal kull relazzjoni fil-ħajja, ma kienx linjari l-affari, kienet pjuttost ups and downs. Pero aktar, u dimmet għabbat formajna Sixth Symphony, per eżempju, David, kienet ħafna tappoġġani. Għax Sixth Symphony kienet isu il-pont bej il-ħajja ta' taħwit u taqlib u diffikultà li kelli għal nibda l-ranġa u nibda insib il-gost u l-pjaċir tiegħi u l-komunità tiegħi mal-mużiċisti. Ġifieri rata bħala xi ħaġa tu l-ispeċa il-bot terapeutika kważi. Eżatt. Terapeutika. Għax għal xi ħadd li jgħix f'dawk il-żminijiet terġa' tgħid inti qabli vera xi ħaġa wow li ommok letteralment aċċettat li għax taf stigma hemm fuq għal-biċċa ta' xogħol. Però rap li għamilt jiena ħafna minnhom fi żmien tiegħek. Imma ħafna rap li kont nagħmel jien ġifieri kien pjuttost inħoss rap matur. Taf kif, meta nafik li l-fluċa jawsa anka blushing li vera aggressiva, imma fl-istess ħin qed titkellem fuq it-taqtija hija taqtija interna miex qed ngħidlek illi speċa il-gang tiegħi aħjar minn tiegħek u ġejna biex inqattawk speċta. U hija ħafna fuq speċa introspettiva, ir-rabja li għandha x-xogħol li bdedika għal falliment totali. Lill-allima li mlewra sommi u lill-uffiċċju speċa huma l-istess counter culture ideas li esperjenzajt inti. Ġifieri kont tagħmilha biex tirribella ġo post safe. Eżatt. Ir-rabja xorta kienet hemm qed tifhimni. Eżatt. Għax niftakra kif kont irrepja dak iż-żmien, ġifieri terġgħu tgħid qabel xi jaw Samuel u kont ngħid John tik nieħu dik il-ħaġa li nagħmel jien fiha, ġifieri tħossha dik tifhem x'qed ngħidlek fil-kliem u meta tħoss dik. Jiena bum mal-ewwel nirrelat. Nasib kien the underlying sentiment was
kont frustratu ħafna. Kont irrabjat ħafna li tipo għamilt għalla, nafx kemm tagħmel snin l-iskola, ma kienu fucking ħela ta' ħin u għalija. U li jiena problema li kelli naħseb kont ħossni ignorant, għax kont ngħid għal-aħbeċ jiena spiex ta' kif mhux qed jirnexxil nagħmel 2 minuti nifoka. Kif mhux qed jirnexxielu, kulħadd qed jirnexxielu. U tibda tħossok inqas u tibda mbagħad issib affarijiet li huma ta' distrazzjoni għalik innifsek biex ma tħoċ taħseb fuq dawk l-affarijiet, tidħol fit trabil. U tu li jekk inti dak li tidħol fit trabil dak il-bniedem impulsiv, għall-inqas fil-ġerarkija tal-istudenti, John dak it-tifel cool li jobżoq fuq it-teacher per eżempju, u għall-inqas ħadd xi tip ta' self-esteem, qed tifhimni? Fimtek. Li hija xi forma ta' attenzjoni wkoll. Li sħabek isuk minn nafta xi ħaġa, ma mbagħad meta tiġi għal tasar kollox. L-iskola kienet ħela taħin madornali għalija. Isma, f'din il-ġrajja kollha u f'daw il-karattri kollha kien hemm protagonisti ieħor f'ħajtek li kien in-nannu. Eżatt. Tiftakar meta semmajt li Mawra l-ewwel darba. Ejja, kont se ngħidilhom għax ftakarta hekk qed tilhom issa għandi storja. Bdew iddoqqu l-album u bdejt u smajt il-Mawra jien qed di għandi storja ta' ġo nostra fuqha wkoll. Li jiena kont ġejt niltaqa' miegħek f'xi uffiċċju. Fejn kont tajna? U l-uffiċċju meta kont taħdem Għajda mbagħad naqtawha fil-każ. Ora, li kont taħdem tal-proprjetà. Naqtawha żgur. Le, kont sensaru, u vera ma kontx qed nistennija. Le, vera, ma. Għax niftakara ċara. U somma, ġejt jien, għasna farxiex kont ġejt, ma nafx kien il-punt tal-meeting, naħseb xaġa li rrit, nsejt kien għal-xiex il-tajna, imma konna fl-ħan semmaħielek, ħalli nara x'taħseb u hekk. U battek eżatt fi żmien fej kinti jew tkont lift, jew kellek in-nanna ċejni ħażin. Ejja, kien ġaraħħa. Fimt? Jew għadek kif kont lifta naħseb, jaqas kont. Kienet fl-aħħar sijat, kont ġejju sejjer ħafna mill-isptar. Naħseb kont f'dak il-proċess, insomma, u jiena għetlek isma' Ġan. U jiena wkoll dik kont irranġajta. Għax jien kont semmajtielek way back meta kont għamilta qabel, u inti qed li l-ewwel vers u t-tieni vers tajbin, it-tielet vers isek ħriġta out of point. U dak nara l-nimtni xi ħaġa by the way, li għadni nuża sal-lum ġifieri. Li trid iżomm mas-suġġett, linja wara linja, dik il-ħaġa meta tkun rapper insomma. Storytelling u hekk. Eżatt, storytelling trid iżomm mas-suġġett u jiena kif naflarti li jiena ħadd il-parir tiegħek u biddilt l-aħħar vers kollu. U għamiltu kif inhu l-lum il-ġurnata. Fim? Mbagħad inti kont għadek ma smajtiex hekk. Tifhem ngħidlek u l-ħaqt l-estate għamilta kollha l-estate mix master dan bum. U ġejtu semmajtielek kollha u daqshekk mal-ewwel erba' kelmiet jew wara l-ewwel vers qed ngħidlek weġġajt li qalbi bil-dik il-bdejt tikbi bro. Bux biċċajt qed ngħidlek jiġifieri. Li x'ġara għalek Ġan. Fim x'għed ngħidlek? Għax inti qatt ma rajtni hekk u. Le, u qed marriċ x'qed jiġri dak qed tibki biki imma ta' uġieħ gravi. Imma mbagħad ovvjament x'inhet li u qed li ovvjament li għax ġbitek id-diska wkoll imma rajt on point dak li kont għaddej minnu inti wkoll. Illum rġajt smajta. U reġgħet qabżet id-dema xorta. Ostra. Ma bkejtx kif bkejt dakinhar. U vera kienet katartika, vera kien moment li jiena nirrepressa ħafna l-emozjonijiet biex ta' anka kif. Maskili bro, pali huwa. Kif mietet tipo, mietet mela, issa ħallu fidejja, ħaninżel jiena għand tal-funeral, ħanuħosib kollox jien, intom morru d-dar, naf li għandkom bżonn probabbli. Nirrepressa. U anka tul il-proċess kollu, kont qed nirrepressa ħafna. Kont immur ħdejja konna qed ngħidha xejn ma tistax tmur taħt il-lejber biex nibilha f'sormi, biex kienet jifmoħħ qed titbissim lin-naqas biex kont niddirja biha hekk. U mbagħad ġejt inti u din il-ġrajja vera l-onet elokwenti kif qeta, ma
hija trasparenti ħafna, speċa kif tfajt dik il-lenti fuq il-relazzjoni tiegħek ma' nannu. U jiena kelli relazzjoni ħafna hekk ta' gwida ma' nanna. Eżatt. Jekk tisma' pereżempju tal-iskola, kienet John tiegħi minn imissek jew jipprovoka ġlieda tiġi għal bibek u twelġ minn dottiqa. Dik kienet in-nanna tiegħi kienet tgħidli hekk speċa. In-nanna l-attitudni li għandi. L-iskola ma rridx immur l-iskola. Eżatt, dik is-soundtrack. Dejjem kienet, il-nanna kienet il-moral guiding voice tiegħi. U kontet nitlifa dak il-moment. U meta semmajtili, but it's also a very fucking powerful song. Ġiri għadni nismaħa sal-lum. Smajt għallum u kol għan leċa ħagġa ġofija u hemm dak il-pjano, dak Analisu kitbitu. Analisu, ta' Mirko. Kemmi brava, bro. Ġiri dik il-nexxiela, dak il-messaġġ kollu li bdejt tagħti inti tinkapsulaħ. U kif switchat il-pjanu, ġifiri, malli tiġi t-tini vers, switch up, u titħol, u teknika, ġifiri, jitmur eżatt mal-ħagġa li namel jien, allura jħaddit, all right, daw. Mela, ħajkompli miegħu bleżar, dim rari s-sir, titkun vera persona li taftuża l-instrumenti għak, fej mux tal-li ħaddita true emotional experience, tal-li meċjatni teknikament mal-kliem, tifhem xennejlek belħed, Analizu oħra li tant taf il-sena tagħha, l-kraft tagħha. Li mbagħad tista' topera kważi mill-istonku tagħha u xorta hija inkredibilment teknika u inkredibilment emotiva fl-istessin. Unħoss li dawk huma li l-artisti kompluti li dejjem iridu jsemmu fi x'inhu artist komplut li jiktbu l-messaġġ tagħhom, jiktbu l-kontenut tagħhom u ikunu teknikament eccellenti u fl-istess ħin kapaċi joħorġu l-emozzjoni li hemm bżonn tinħareġ biex bniedem tmissu. Dak huwa artist komplut. Jekk hemm waħda nieqsa minn daw ma tistax tgħid inti. Ma tistax inti tiġi qudiemi u tgħidli u tagħmel cover. U tgħidli proset tagħmel cover tajba, inti artist komplut. X'artist komplut? Qed tifhem x'ennejl, stajt għamilt tal-mod tiegħek, stajt għamilt li kellek tagħmel melodikament, jekk ma ktibtix inti one down, mela inti diġà neħejt li inti artist komplut. Inti singer komplut. Jew whatever, jew rapper, qed tifhem jiena nemmen jiena sa ma nafx dik. Naħseb rapper jisba diffiċli nisma' xi ħadd li ma kitibx Eżatt, dik hija parti kontra r-reliġjoni. Dik hija xi ħaġa li speċa ma nafx hekk qed inkun speċa fundamentalist fuqha, imma hekk inħoss jiena. Inħoss li speċa ghostwriting huwa cop-out. Abomination. Imma mbagħad pereżempju jekk inħares lej jinaf li xi Whitney Houston pereżempju. Sewa, li ma naħsibx li Whitney Houston tiktab. Le, parsors le. Inħoss li hija artista illi ngħid fuck man, fl-affarijiet li tagħmel jew Michael Jackson. Ġirajt fucking performance ta' Michael Jackson hija xi ħaġa inkredibbli speċ ta' u jo inkorpora sfin. Jiġifieri sfin hija xi ħaġa li masterjaw dik waħda. Issa il-kliem ma nafx kitbu xu. Ma naħsibx. Ma taħsibx kiteb mhux liriċist jiġifieri? Le, ma naħsibx li kien liriċist. Michael Jackson kien jikteb pereżempju naf. Smooth Criminal u hekk. Smooth Criminal. Taħseb li dik kiteb Quincy Jones min kien jiktibhom? Naħseb Quincy Jones kien żgur parti mit-tim ta' Michael Jackson. Eżatt. Fil-bit meta kien żgħir, nasbanka missieru kien jiktiblu xi songs. Ma nafx, qed nispekulaw għal xejn għax hemm l-internet. As a songwriter, he penned over 150 songs. Okay, I'll shut the fuck up then. Fimt x'inhu? Okay. Tifhem x'għanejlek jiena għax inkella il-kliem ma jħorġux kif suppost għandu. Jien ma nistax naqbad il xi ħadd jgħidu jiktib li xi ħaġa fuq nannuwi. Le, dik hija inkredibilment intima. Ma għadi naqra x'informa dik il-song. Mela Nannu. X'influenza kien fajtek? Issa Nannuwi kien persuna li kont naraħ hemmhekk kien dejjem insibu fuq l-adba tal-bib jistennina niġu għax kien fimt ġifieri naslu hemmhekk u dejjem ikun dak wiċċ imbissem li ssib tkun mejjed għax fan qed tifhem mejjed biex kont ikun mejjed biex imur għand nanti biex nintefa' miegħu.
Dak it-tip ta' li l-istess bla pressure tħoss l-affection minn għandu daw l-affarijiet u joqodlok u paċenzjus u jekk irid ikun riqet u nqod nagħmillu xaru ta' parsi, qed tifhem joqodlok hemm xorta u jitħaq. U tifhem x'għannejlek dak huwa persuna li ma sax ninsa f'ħajti qatt, fimt? U l-esperjenza li kellem miegħu li dak inti meta tkun għadek żgħir ikollok meta inti ssir tħobb il xi ħadd tista' tkun mara, imma meta ssir tħobb annimal, tista' ssir tħobb annimal. Inti ma tgħidx f'moħħok isma' dan mhux ħan ingħaqad emozjonalment attached miegħu għax jekk jiġri xi ħaġa. Qed tifhem ħad inkiser qalbi u taf x'jiġri meta jiġri dak il-proċess. Hija waħda mill-iżjed affarijiet qiebsa li meta tidrax għad dak il-moment u ddaħlu ġo qalbek u mbagħad jiġri xi ħaġa hemmhekk. U dik bdejt niskopriha mbagħad għax meta mbagħad wasal biex ħalliena. Qabel ma naslu għal dik l-għwert. Hemm mument fis-song li u jibda jimlik kuraġġ. Eżatt, fin-nofs. Għax jiena kelli nannu jgħallimni wkoll biex neleb ċertu biżgħat. Ġifieri kien itini dak l-appoġġ għax jiena raġel at the end minnix tifla jien, qed tifhem tifel li jritira bil-fimt. Allura irrealizza li jien bniedem kompetittiv. Allura juża ċertu metodu miegħi kien biex qed jarani qed nibża naqbes mill-loli għall-baħar pereżempju. U qiegħed hekk jisom taf kif jisfi dawk il-bajt li tgħid ma riċan ngħid quddiem dan nies. Qed tifhem imma fl-istess ħin qed imwaħħax biex nagħmilha l-biċċa tax-xogħol imma miexi bil-mod għax fimt qed ma jriddu xi ħallu l-istess bħal ġlieda. M'għandekx ċans li ħanitlaq. Qed tifhem jekk hemm bżonn, jiġifieri u l-istess, imwaħħax, u bat jiġiju, hekk jitħaq. Jgħidli, qed tibża. Qed tifhem, mura mela, mhix qed tibża, mela issa f'daqqa waħda ma dekx dak li ta' kapaċi tagħmel kollox u għax jiena hekk kont, tieni xi ħaġa ħanidħollha bum m'għandekx ċans li ħanibża minn xejn. Dak il-metodu li kien juża kien jisfidak hekk. Ija, għax dak jaħdem miegħi. Qed tifhem x'għannejlek, dak kien jaħdem miegħi kien jinduna li jekk jiena qed nibża minn li nagħmel xi ħaġa ma jekk iddaħħal li dak il-competitiveness li jisek tisfidani nagħmilha minn. Fimt? Nibqa' sakemm nagħmilha u dik kienet ħafna u mbagħad dik kienet spiċċat problema. Għax meta tmur l-iskola li kont immur jien il-ħanda u hekk u ma' subien oħra u jkun hemm dejjem daw taf x'qed ngħid. Imma u kien juża, u mbagħad at the end of the day spiċċajt immur tiġi pum, wara li għamilt tal-ewwel darba, jil xi adrenalina, erġetla, pum, u nerġa' u fehmt x'għannejlek u imma sakemm għamilt tal-ewwel darba, u mbagħad erġajt terġa' tgħid provajt naqbes minn xi mkien terġa' Dellimara jekk taf fejn u Dellimara. Tajt inti. Dellimara, xogħol plaġin viċin tiegħu, xogħol plaġin fejn kienu muru wkoll. Dellimara ħafna postijiet minn fejn taqbes u sakemm tmiss dak il-baħar. Il-baħar id-dumni. Qed ngħidlek, ġifieri dak it-tip li n-nifs mhux taħsbek ħadd tmur. Meta ħadd jieqaf di li qiegħed fl-arja jien. Qed tifhem dak it-tip tispiċċa. U kien jaf il-metodu ta' kif għandu jagħmel u konna mmorru daw li nispjega fid-diska pereżempju li jekk il-metodu tiegħu kien jaħdem għax hu kien fan, allura jekk jiġi qajjimni nannuwi, inqum bro. Tifhem? Jekk tiġi tqajjimni ommi għall-iskola jew nanti fis-sodda nibqa'. Tifhem? Imma malli jiġi jkellimni hu. Naf li ħanuħu pjaċir, naf li fimt li ħanqatta ħafna ħemmija u nilagħbu l-karti u. X'kontu tilagħbu, x'karti kontu tilagħbu? Keep it. Hemm logħba jisimha Keep It bil-karti normali ngħidilhom jien tal-Aces u hekk. U insomma dik waħda minnhom x'kien jagħmel xorta jirbaħli. Ma kienx itiel il-logħba, u mbagħad wara forsi jispjegali naqra kif u hekk u tal-affarijiet imma itini dik iċ-challenge biex isma' u uża moħħok, fimt? Għax nirbaħlek ħanibqa' jekk fimt jekk m'intix ħadd titgħallem kif u ħadd titfa' moħħok hemm. U dik imbagħad. Dak kien l-iktar persuna li tefa' fik dan l-ispirtu kompetittiv.
Jana nu kien jgħin ħafna fi għadik il-bicċa xogħol. Imma Meta induna. in-natura tiegħek kienet ukoll. Ija, dik kienet mod ta' kif actually jien nifunzjona waħda mill-affarijiet li speċi ta' daħħanni fiha. Eżempju, kieku naħseb ġejt approċċjat mod ieħor rigward l-akkademika ta' kif nara, per eżempju, jien naf tgħidli tittifqaw illa. Qed tifhem x'għandej. Qed tifhem qed jirbaħlek dak. Jew xi ħaġa minn meta kont żgħira x'issa dik il-ħaġa tgħallem nikkontrolla, għax inkella jekk tinduna biha ġibni nagħmel li trid u Issir l-Achilles-heel tiegħek fil-verità. Eżatt, ma tistax tħallija. Xi kien xejn naf eżatt Taf il-klod eżatt. xirrid ngħidlu. U qed ngħidhom għax naf li l-lum il-ġurnata m'għandekx ċans ħadd. Qed tifhem għax kieku mhux taqbad untik qed tifhem x'inhi l-oddot biex tiskonfiġġini. illum il-ġurnata moħħi biddiltu flippjajtu kompletament kif retiena. Li naf x'inhi jekk irid nidħol fiha, jien ħanidħol fiha, mhux ħatgħid li inti isma' qed nisfidak mur għamel dik għax inti bla u ħanaqbad tifhem x'għed ngħidlek m'hemmx dik il-ħaġa fija. Innandu kien l-ewwel bniedem li kont tos ħafna li tlift. Ejja, mela. U speċi ta' u l-ġieħ li kont ħassejt baqgħet marka, ġifieri, u meta telaq. Meta telaq ġara hekk. Kien qiegħed l-isptar għax hu kellu diabete, bekk miet. Kien qiegħed l-isptar u l-aħħar ħaġa niftakar jien kont rajtu l-aħħar u kien għamel li hekk. Għatlu issa nerġa' niġi naraka dan għandu għamizli u għamil li hekk minn fuq is-sodda. Fimt? U vera ġifieri għadni niftakara sal-lum l-aħħar ħaġa li rajt. Umbagħad, actually mhix l-aħħar ħaġa rajt, għax umbagħad kont qiegħed id-dar niftakar kont qed nara logħba futbol mal-familja u hekk u kien hemm nanna magħna biex inżommu magħna ovvjament ħalli nikkontrollaw is-sitwazzjoni u jdoq it-telefon u ntir. Għax jisni ħafx jisu ħassejta dak il-ħin u mortu u nsib in-ners. Fimt mal-ewwel u qalt li nista' nkellem il-ġenituri qed tara x'ġralu n-nannu. Ejt lili qed tifhem x'ġralu. Qalt li ma nistax ngħidlek. U baqgħet u qed ngħidha x'ġralu, mbagħad sa dak il-ħin kont diġà qiegħed ġifieri kont jisni naf x'inhu ġej u tajta l-ommi u mbagħad qalulna li qed letteralment qed jitlef is-saħħa vera malajr u l-ħaġa ħakmitu ħafna. U mbagħad wasalna sal-isptar, ħrabt niġri l-barra mill-karozza kważi għadha miexja. U wasalt jien qabel kulħadd hekk wasalt hekk kienu għadu malqux il-portier u jinsibhom ituħ il-pum. Fimt? U nara ġismu jola b'dak il-mod. U ġewwa għalquli il-portiera mal-ewwel u bad dak it-tipa xin kemm jien fimt u bad ġew il-familja u hekk imma dak it-tip delużjoni sħiħa kelli ġo moħħi wara dak il-moment u mbagħad. Kien sort ta' ispirazzjoni u anke kont nammira lilu għall-paċenzja li kellu u daw l-affarijiet li tani l-paċenzja wkoll għax kont nara lilu artistiku u taf x'kien jagħmel u kien jaħdem mal-Maltakom. Sewa, Maltakom hija tad-dawl taf inti u minn wara dat xogħol li kien jaħdem Maltakom mhux tal-telefons, sorry. U kien kellu daw il-wires kbar. Tondi, issa minn daw il-wires jekk inti tiftaħ wieħed. Ħafna wires ikkoloriti. Irrid ma ġibtux, kieku kont naf, kont nurik wieħed. Insomma, u mhux ismaw, kien jaqbad daw il-wires u kellu ħafna minnhom u kien jagħmel daw il-figurini men bihom. Perfetti, ġifier kien jagħmel witch, kien jagħmel bask imma perfezzjoni minn m'hemm xejn li letteralment perfett hekk. U kellu ħafna minnhom għandi kabord mimlija għax kollha żammejthom. U jiġi l-papa ta' ommi. Il-papa ta' ommok. F'dak il-punt meta tliftu x'tallimt fuq il-ħajja? Tallimt li letteralment ħatmu għal-lejjem, ġifieri tittos il-sekondi u l-momenti li għandek mal-bniedem li għandek quddiemek għax inkella fl-aħħar mill-aħħar m'intix ħadd gawdi imma tittażel ukoll min huma n-nies li huma worth it li jitqatta dak il-ħin magħhom biex għax imbagħad once li jitilqu jekk inti tkun tfajt dak l-emotion magħhom ġifieri tkun daħħalthom ġo qalbek ħadd ħossa, tifhem? Ġifieri wara r-reperkussjoni tagħha u mbagħad għall-mitni
Madonna, meta nitlef il-ġaħ. Taf kif xennejlek miexi xaddejt. Umbat tibda tisma' da weird it, fim ċennejlek li ġabitni jekk, nanalizza ħafna s-situazzjoni, il-min indaħħal ġoħajti u l-min li ġifiri, il-min inqis ta' prezz, għax fl-axħar mill-axħar avolja qed dejjem tittara tajjeb u l-ħażin. Dejjem ixin is-sitwazzjoni fl-opinjoni tiegħi dik għax ma tistax tinnega li hemm xi ħaġa li ħajġri li mhijiex li ħażommok skomdu inti. Allura tittara it-tnejn inkella m'intix realistiku fl-opinjoni tiegħi, ma tistax tkun jekk inti tkun kompletament pożittiv in-naħa l-oħra tad-dinja. Qed tkun naiv. Qed tkun naiv, imma jekk inti tkun mbagħad in-naħa l-oħra negattiv tad-dinja, ġifieri negattiv esaġeratament b'dak il-mod, u mbagħad għandek dik ukoll ġifieri inti tipprova dejjem issib bilanċ, ġifieri għafaw li tani daw l-affarijiet kollha li kelli li llum il-ġurnata jagħmluni raġel u għandi ħafna li għallimni ħafna preġi li eżatt li daħal fija. Illum il-ġurnata il-uġġieħ men. Ta' wara li tkun worth it. Imma xorta b'saħħtu qed tifhem l-uġieħ ta' li inti tkun tliftu. Taħseb jaddulek minn moħħok daħsibijiet fuq in-nies li tħobb u li għadhom ħajjin? Ġieli, noqgħod mhux qed ngħidlek noqgħod b'sebgħinejn, imma u mhux qed ngħid li ma nsirx vulnerabbli u dawn l-affarijiet, imma selective. Fimt? Ġifieri u hemm ftit tikkontemplah int il-mewt jew taħseb dwaru? Dwar il-mewt? Ejja, meta kont żgħir ukoll kont nagħmilha dik. Jiġifieri tidħol f'dal ħsieb tgħid issa kieku mmut pereżempju. Ġieli tħalt fih inti. U x'vera. Għalhekk qed insaqsi. Eżatt. Ibda intom badna. Eżatt. Kieku mmut, id-dinja kif jinbidlu l-affarijiet, jiġri, x'inhi kif tirreact jommi, kif tibda timxi l-ħajja hekk mingħajr. Dirli kellek bil-fantasija li tmut u tkun fatat fil-funeral tiegħek stess. Mela u tibda ta' ħafna u kont tisma' daw id-diski ta' emozzjoni u hekk pereżempju x'in dejjem nitfa' diska background biex iddaħħalni iktar fix-xena. Qed tifhem x'għandni. Eġri waqt li tkun qed tikkontempla u tagħmel daw timmaġa titfa' l-mużika biex tgħinek. Ejja, għal kollox. Dik kienet li għandi mużika warajja li bħal film. Qed tifhem li sa tieħu l-mument. Is-soundtrack. Is-soundtrack ta' warajk. Vera, u mbagħad tkun ħataqbiżlek tema, Qiegħed fit-tex post ċentrali biex taħdem, xemm aktar ċentrali mill-Business Labs. Biex tirriserva kamra jew uffiċċju minn fuq il-website, sempliċissimu. Qabel ma nibda rit-kafè, Ejja, ġan ħallek mill-kafè qegħdin tard. Żid dan kollu li Vanessa mara kbira. Business Labs, xi titattar. Illum il-ġurnata eksirt, jiġifieri l-istess ħaġa ma li jibdew ġejjin dal-ħsibijiet m'għadniex nagħmel imma dak jisek meta tkun fil-bidu tagħha ta' fint, jisek f'kollox jisek tidħol naqa' fid-dettall, imma llum il-ġurnata għaliex bin, isma' ħankomplu għax mhux qed ngħid li ħela ta' ħin, imma isma' din il-ħajja issa li hemm xi tagħmel. Però inti puntajt li xi ħaġa interessanti ħafna hu li vera tistama' platitudni u taqraħha kultant fuq xi sticker ta' żibel fuq il-Facebook, imma l-verità hi illi meta tikkontempla l-mewt titfa' ħafna affarijiet f'kuntest u titfa' kemm hu importanti li n-nies li toss. Alla men, urjom kemm jista' jkun li tħobbhom u li huma ta' importanza għalik u fiex għandek dan il-mument ta' ħajja fejn inti tista' tirċievi l-imħabba u tagħti l-imħabba. Tibu żaħ kemm jista' jkun. Diki. Għalija, I mean, anka sempliċement meta inti tiġi konness ma' annimal. Qed tifhem, issa jien minix persuna tal-annimali, nħobbhom, imma meta ġejt konness ma' annimal niftakar meta konna d-nazar u kienna fekruna, insomma kienna fekruna, t-semmaġa fekruna. Ovvjament di ta' tifel li tkun jisassir parti mill-familja u dejjem hemm u kol meta mietet dak it-tip taf kif tweġġa u meta ddaħħal xi ħaġa ma' ġo qalbek daqshekk. Ekku. U inti tkun qed iġġib lilek innifsek vulnerabbli b'dak il-mod, awtomatikalment mingħajr inti ma tkun konxu tagħha, x'jekk tkun konxu tagħha tgħid isma'
Għax dejjem taf li hemm dak ir-riskju. Imma kultant fis-sensiera ma' Marija nagħmilha dissom, ma naf li dak ir-riskju Eżatt. jeżisti huwa reali u xi darba ħajġi xi ħaġa kera ħafna. Ekku. Imma Għalhekk xorta se- mbagħad nażel li Wieħed, ninvesti Imma f'Marija. minnu eżatt għax tgħid li wieħed l-istess jiena ma' Nadin pereżempju u l-istess. Minix ħanuqot nagħmel barriera x'ngħid isma' da fl-aħħar mill-aħħar. X'ismu, fimt 100% jekk irrida issa daqshekk, qed tifhem m'hemmx tħares lura u. Mela, isma' ħanaddu għall-ewwel fissazzjoni tiegħek li kienet il-futbol. Eżatt. Korrett meta ngħidu dil-ħaġa? Ekku. Ok, mela, għajli it-traġit kalċistiku ta' Claude Lapis. Mela, jiena ovvjament kif bdejt ngħid l-ewwel insomma l-familja tiegħi iffissati. I mean, speċjalment in-naħa ommi u tijuwi. U jiena fil-fatt issa qed nirrealizza di jien missieri u akademiku kif dejjem edna, imma huma ma jiena rid nieħu in-naħa ommi, rid inkun l-ista qed tifhem x'qed ngħid. Li tuħu l-parti artistika Eżatt. tal-żena artistika tal-familja. Eżatt. U l-futbol peress li Intom kien biż-żejtun? ommi miż-żejtun. Għax fanka il-familja ta' missieri, hemm iż-żejtun. Miż-żejtun tal-buttuni u ġieles ma xi ħaġa li għandha x'taqsam. Binja f'immaġna xi kuġini għabena u dal-istija. Issa, naf il-xati jaf jagħmel il-ġenealoġija, saqsija. Ostra. Le, ġifiri jiena kon nara li per eżempju siwi fissat fil-futbol, ommi fissata fil-futbol u rrid tinsir dak. Fimt? Dik id-naħa uġbitni jiena. Issa jien mhux ara, jiena li ġejt fissat dak il-mod għax one kienet jisa physical exercise. U ma kontx irid noqgħod bil-qiegħda fuq desk, nikteb u nagħmel dawn l-affarijiet, dawk l-affarijiet ma qatt ma kienu l-ħaġa tiegħi jien. Jien dejjem kont bniedem attiv. Niġri remmulaw kif dejjem ngħid, meta kont għadni żgħir kont bniedem il-ħin kollu m'għandix kwiet, jiġifieri li jekk inkun l-iskola, lezzjoni, ADHD, il-hyper, qed tifhem dik kont. Allura l-futbol kon narħ xaġa naqbad il-ballun, nitlaq niġri bih, nixxutja, ħin kollu sejjerek, qed tifhem u kont inħobba b'esaġerazzjoni. X'eta kellek meta bdejt bil-futbol? Kelli su xi-9. Xi-9. U ta' 9 imma bdejt titrejjem ma' sajrin su kont titrejjem. Le, kon nilab waħdi għal-bidu, u mbagħad missieri qalli li jekk naddim il-junior u daw l-affarijiet, ħallini mmur ma' ħallini daħħalni ma' klab. U għaddejt. Kien inċentiv tajjeb dak? Kien inċentiv tajjeb ġifieri meta qalilek dil-ħaġa li jisma' jekk tgħaddi mill-eżami tal-junior, ħallik tmur titrejnja ma' nies. Għalija tatni iktar ovvjament kuraġġ Biex tagħmilha, ġifieri ħadmet. Ħadmet u. Għax ritta bis-saħħa u. U kont lest li titfal ħin fis-suġġetti li għalla bibek minnhom biex tmur tilab u tiġi kkoċjat u titrejna. Eżatt, dik tatni mbagħad orajt ma ħanoqgħod attent xbin. Top. Ma għataddi mill-junior kif mort. B, Z. Għalek kienu jaffenduni, għette fem xed nejdlek, għax di l-frazi, inti kelb tijak nifsek kont nismaħħa, għax kienu jajdulu, da t-tifel għandu IQ enormi, imma jekk ma toġbux, mandekxa. Ġifiri, ma joqoċ għallet, kienu għalek kien liktar li nħara, għax ma joqoċ għall-lezzjoni, għax ma jriċ. Mux għax, tifhem xed nejdlek. Issa, update il-futbol. Update il-futbol, update immur tajjeb, ġifiri kont fis-sajt blikraħ u koll u ara. Bitajt fis-sajt blikraħ. Bdejt l-arwieħed u mbagħad jisuf ftit wara minn nofsa season ta' kont l-under 11s mill-ewwel kienu per eżempju labna ma' Malta u kienu x'ismu għaw, kienu għażluni biex inkun ma' Malta. Daqshekk kienet letteralment. Wara kemm? Wara season u nofs. Season kemm u twil? Isu sena 6 xhur isu, le? Eżatt, ma l-ewwel. U mbagħad x'kont qed nagħmel? Kont qed nagħti l-foka biss fuq il-futbol biss. Meta tajt kont qed tiffoka fuq il-futbol biss, ma spjegalna. Spjegalna x'inhi l-ħaġa tiegħi mela. Ir-rutina tiegħek. Ir-rutina mela tiġi biex tqajjemni ommi għall-iskola. Battikata sħiħa biex inqom għall-iskola. One. U mbagħad speċjalment di fis-sekondarja, dejjem battikata kull jum. U mbagħad nitlaq
nasal l-iskola, jiena kont immur il-ħanda. Wasalt il-ħanda, hemmhekk battalja enormi ta' futbol biss, għandek ground miftuħ, mhux il-11 kien hemm. Tiftakar naħseb, inti il-ħanda kon? Le, tal-imtarfa. U għet minn daw il-battlegrounds fej għandek xi 9 grounds fej xulxin. Nasalem, nitlaq il-basket impoġġieħ fej jkun stazzjonat il-lasta, xaħna konna namlu l-lasta bil-basketijiet. Eżatt. U mill-ewel, plum nidħol fil-loba u nibda. Qabel ma nidħlu għal-lezzjoni zibel diġa, qabel ma nibda għan xraba, diġa jien mejjet saret nuqot hawnhekk u nisma' lilek tparla. U m'għandek l-ebda forma ta' ċans li ħan ikkonċentra x'moħħni fil-break li jmiss li saridu nirpulhom. Qed tifhem? Ġiel break li jmiss. X'pożizzjoni kont tilab anti? Madonna. Wing. Wing, eżatt. U mbagħad jiġi l-break li jmiss, nerġa' kwarta break għax niftakara kienu kwarta, erġa' ilab, mur u ilab u kontra kulħadd. Form 5 ma jinteressanix. Min jiġi nirabu. U mbagħad nerġa' jgħaddu l-lesson jekk. U l-ħanda il-futbol kien reliġjon. Qed ngħidlek, jiġifieri kienu jkunu ma jkunux tajbin fl-iskola. L-iżjed li huma mqarbin ikunu ma jkunux fl-iskola imma mbagħad meta jidħol fil-ground 5-star player dak it-tip li u kienu kollha hekk mibnija u lesti ġifieri hekk kienet kważi kulħadd kien jaf jilgħab. Anke l-ħżiena tajbin. Dak it-tip għax hekk ma tkunx tajjeb fil-kultura li konna fija, jekk ma tkunx tajjeb, ma tkunx rispettat, men. Qed tifhem ġo dik l-iskola, jekk ma tkunx plejer tajjeb, jekk tkun plejer tajjeb u tlaħħaq magħhom rispett kulħadd, allura tevita l-bullying, tevita ħafna affarijiet ġast għal dik ir-raġuni. Fimt? U jiġi break ieħor nerġa' mmur nilgħab, u mbagħad jiġi l-break ta' 3 kwarti nilgħab sal-aħħar tal-lezzjoni qiegħed riqetek fuq il-bank. Fimt? Li I mean that disrespect fuq dat tifel men jitħolli fil-lezzjoni. Fl-aħħar lezzjoni ħanitlaq il-barra u ħaddoq il-qampina. Jinten ir-riħħa tal-lampu Saqajja bojot bi-sliding techniques. Fuck it. U u jekk tkun Taljan, wara u s-probabli jekk kon nonħor dak iż-żmien. Wala, s-probabli kienu jismawni wkoll għalhekk kienu jindunaw fil-verità. X'kien jgħidulek l-għalliema? L-għalliema mbagħad ovvjament diżastru dat tifel mhux qed jagħti każ, dat tifel jekk ikun qiegħed hemm dejjem iċċassat waqt il-lezzjoni u dawn l-affarijiet. Dak kont naqla fil-Parents Day. Mela, u mbagħad wara skola training. U mbagħad wara skola training, u mbagħad wara training nasal id-dara jemmejja ċorta u nerġa' fil-garaxx jekk il-karozza ma tkunx fil-garaxx. Għax kont il-mejda għamil tal-asta, xuttijiet irrid indaħħalhom u dawn l-affarijiet. Jiġifieri għandek ġurnata futbol biss. Futbol biss. U din kienet l-ewwel fissazzjoni tiegħek. U dik kienet l-ewwel. Sewa. U din ir-rutina kemm da meta għaddejja f'ħajtek? Tal-futbol biss. 11, 12, 13, 14, 15, qisu dawk l-4 snin. Kemm domt ma' Sirens inti? Ma' Sirens domt, għax imbagħad għaxet insejna l-biċċa, sal-aħħar ta' season, peress li mort ħażin fil- Għax kien qalak missierek. Eżatt, peress li mort ħażin ħaġeb fil-eżamijiet, għalani minn mattin. U kienet mort l-iskola nibki ġifieri su xaħat qatilli xi ħaġa. Xadlek kilwa. Għaxina daw il-coaches kienu verament tajbin, il-coaches kienu saru jisom mhux missieri taf kif imma kienu puxxawni għax qed jaraw dik il-ħaġa fajnejja li ma tant fimt u kienu jafu li daħħa jasal wara li nkunu għamilna training kienu jitkellmu anka jgħalmu b'xi affarijiet li nkun għamilt fil-ground waqt training u dal-affarijiet, fimt għax jien niklikja mill-ewwel jekk importani naf xett li kif nagħmel biex niddefendi, ħammur id-dar nipprattikaw ħaniġi u dar moħra ħan naf x'irid nagħmel, qed tifhem x'qed ngħidlek. U l-coaches bdew iċemplu d-dar. Ġiri, għandu naqra din il-parti tal-istoria biex nartikola u najdu għaziw. Mela, wara kemm missirek jiddeċidi li... Fl-axar ta' season. Tal-ewel season? Tal-ewel season, ma-l-ewel. Id kont majjat ma' Malta, le, diġa? Dik ma sajx imur raqqas. Għax ġejt għax għalani.
Qed tifhem ma stajtx xejn nagħmel. Imma għalak b'kundizzjoni illi jekk terġa' il-marki tiegħek iġibhom tajbin terġa' tidħol lura fit-tim jew sempliċement tisma' le, daqshekk daqshekk futbol, le, ma kien hemmx dik il-tgħid inti. U dik jiġifieri kisret l-qalbi min-nofs dak iż-żmien. Għax speċi ta' kont qed iħossni qed immur tajjeb u ħafna ġifieri kont qed neleva u anka mat-tim kont tiela vera brata veloċi. Jiġifieri kieku dawk il-coaches baqgħu miegħi b'dak il-mod u probabbli kont inkun xi ħaġa. Kont tilab Premier probabbli. Eżatt. Kien ikollok karriera fil-futbol. Ekku. Fil-fatt qed niftakar l-attitudni tiegħek u l-personalità tiegħek tfakkarni f'xi ħadd ieħor li kelli fuq dal-podcast, Andre Xkembri. Tafu l-Andre? Mela. Ġieli tqajt miegħu? Ejja. Le, tqajt miegħu le. Segwejtu bħala play. Bħalna bro. Rasu wibsa, determinat, jaqbad xaħġa u jibqa ma isu pitbull ma tajer spiex ta' xi darba jkun Malta nċempillek u niltaqgħu mor naħdu drink fl-imkien għax ħadd gost titkellem miegħu żgura li ħadd gost titkellem miegħu. Mela, u missierek jiddeċidi daqshekk. Daqshekk, eżatt. F'dal punt mbagħad f'ħajtek x'jiġri. Bdejt nipprova nkompli nitrejnja waħdi, imma inti mingħajr gwida min tifel ta' 12 sena, mingħajr gwida ta' xejn kważi, jien la naf fuq nutrition, la naf fuq li rid nikber fiżikalment, la m'għandi idea ta' xejn, ġast nitrejna bil-ballun, dadu kif qala, dribbler u daw l-affarijiet dik li konna f'nagħmel. Tifhem l-iktar, imma kont nagħmelha ta' high level, imma mbagħad terġa' tirritorna lura fil-pitch wara li daw talmu dal-affarijiet kollha, fimt? U jiena nirritorna lura fil-pitch, għadnina bad tibda tgħid ma x'qed nagħmel ħażin u tibda taqla waħda wara l-oħra ġew iċċek li fl-aħħar mill-aħħar inti jien m'għandix aċċess ta' informazzjoni, qed tifhem? U l-coaches jisom qed jistennew inti lest, imma jien minix lest għandi bżonn isma' għandi daw it-toqob hawnhekk. Ej li x'inhuma l-affarijiet li rrid nagħmel biex jiena nlaħħaq ma' daw. Naf li għandi xi ħaġa forsi speċjali, imma minix qed nirnexxieli nipperformja fil-ground. Qed tifhem x'għan ngħidlek? U dik hija l-fatt li ma kontx żviluppajt bħala fiżonomija u fimtu u daw l-affarijiet. U anke bħala naħseb football IQ, speċa titil xi ħadd jtik il-feedback. Eżatt, tkun esperjenzajt ħafna lob li huma jiena mmissjajt l-under 7, l-under li kunu 7-side u mbagħad televa l-11-side, dak il-proċess u mbagħad sibt ruħi fl-11-side, kardio ma kienx ilaħħaq ma dak it-tip ta' stress, qed tifhem x'għan ngħidlek, u by time u mbagħad ma stajċ naqbad kaptu ta' x'qed nagħmel ħażin, ma kellix aċċess ta' affarijiet, u mbagħad minn hemm qisu beda diħel ir-rep. Qed tifhem? Fejn bdiet? Ir-relazzjoni mal-hip hop fejn bdiet? Ir-relazzjoni mal-hip hop bdiet minn mindu kont tifel xorta, għax jiena r-rep kont nisimgħu anke meta kont għadni żgħir, ġifieri mill-year 4 jew 5. Year 4 u 5 x'kont tisma'? Le, kont nismaħħom ġan, ta' ostra. Kont tisma' l-Eminem, mek ta' fair. Kont nismaħħom, għax kont ikkonvinċejt l-loħti biex nizzilli il-diski ta' Eminem, għax ovvjament ma dak iż-żmien Blares, ma fx tiftakarhom. Lares il-LimeWire. LimeWire u daw l-affarijiet, u hi kienet ħadita fuqha li niżlit li diska pereżempju tal-Marshall Mathers LP. Fimt, u nizlitu li jek Faqqa, mela. Mela, li kon nejdila, jek tejdila mill-li xaħġa, ġifiri, tuddi ta' mill-irek, ja? Ġifiri, u daw id-diski, Il-ġenituri kienu jafu, imma li inti jett tisma l-Marshall Mathers LP meta kellek grade 5, kemm ikollok 10? Ma naħsibx kienu jafu, le. Ma taħsibx jew ma kienux jafu? Ma kienux jafu. Forsi jommi kienet, imma ovvjament dak il-klim li kien fih dak l-album, qed tifhem, qasiem ma kont qed nifhem eżatt x'inhu jgħid. X'inhu jgħid. X'kienet l-esperjenza l-ewwel darba li tisma' rapper jitkellem fuq naf li joqtol l-omm li kemm qed jieħu drogi. Però qed jagħmilha b'mod artistiku, kreattiv immens. Dik hija ċavetta li mbagħad. Imma kont ixxokkjat l-ewwel darba li smajt. Żgur hemm waħda minnhom tal-Eminem Show, Drips. Ġieli smajta. Sejt li mi. Drips. Ismaw minni sibiex. Ok. Għalax t-skandalizza ħafna. Dik kienet waħda mid-diski espliciti fuq l-album tiegħu Eminem Show li kien tisma' l-album biex tismaħħa tant kemmi aggressiva u anka l-lyrics tagħha ġifieri. Ja,
nisa, I mean, taf kif kien jitkellem fuq n-nisa, fim, tiġifieri xikultant, għax tant kellu rabja lej ommu. Xi xebba femicidju ġifieri. Eżatt, għax dik li ġabitlu, għax hu rabja lej ommu. U mbagħad jgħidu da xil, fimt kif qed jitkellem hekk fuq mara da. Kif qed jitkellem hekk fuq ommu. U fuq eżatt. Sakemm faċċa hu li inti ommok hija kważi l-iktar ħaġa preġġja Taljan. U jekk xagħti semmilek l-ommok hija l-ikbar insult li jista' jagħmilek. Eminem qabad dik il-ħaġa u dawwara fuq rasa. Nofendi għajin stess l-om, għalla. Da sekka lażom. Kien partikolari ħafna. Kien differenti. Biddel il-loba kompletament. Imma u l-mod ta' kif jitkellem fuqhom u biħħielek. Inti diġà raġel bit-testosterona allura jiena taf kif nagħmlu. U mbagħad jiġi dan u jagħmel lilek isa letteralment isma' bitches mod ta' kif jitkellem fuqhom. Għal bniedem intelligenti li minix gang, fimt? Ejja, hekk ħankun. Qed tifhem għax il-mod ta' kif jagħmilha bl-iskill li jagħmilha, tgħid bravo, allura inti għalhekk meta inti tkun tajjeb u tkun artistikament tajjeb, tittoqgħod attent x'tagħmel lejn l-arti tiegħek. Għax in-nies b'tiegħi stess. Tinfluenza ħafna. Tinfluenza. Ara jekk inti m'intix tajjeb. M'intix ħajnexxielek tinfluenza to that extent, għax xorta mhux ħajħduk b'dik it-tip ta' serjetà. Imma tfal speċjalment, jekk ħammuri, jekk inti tajjeb f'dak li tagħmel, jgħidu wow da, sek, hemmhekk għandek letteralment da ħajjisimgħek kelma b'kelma x'ħatejt. Ħajdolizzak. Eżatt, u hemmhekk għandek fej il-penna taqta aktar mix-xabla. Julian titella lyrics li assolutament mhux se naqrom għax xi ħadd ħajaqbad dik il-parti jitfaħħa fuq TikTok. Ħettana Ġon Mallija jżawad. Qed tifhem x'għandejlek imma. Ija, le, Eminem kellu ħafna affarijiet li kienu mhux mistennija fil-rap. Ġifieri hu kien jitnejjek bih innifsu. Eżatt. Li kienet assolutament ħadd ma kien jagħmel għalik. Inti sa dak iż-żmien ir-rap kien naf Tupac, Naughty by Nature, Biggie, dawn nies Dre, Ice Cube, NWA. Kollox biex ta' huma kienu masculine kavallerija medjevali f'forma hip hop biex ta' li kienet hyper masculine. Mbagħad hu għandna ġili jilbes ta' Marilyn Manson, ġili jilbes ta' Mara, plus li anka leħnu fil-bidu ma kienx jagħmlu jipprova jagħmlu tipo inti kellek il-Tupac b'dal leħen vera basic. U bad titfaċċew, "Hi, my name is" u somehow it all made fucking sense. Tipo kienet jiena naħseb għax, fil-qofol tiegħu, ir-rap huwa għandu daqshekk valur għax jippreżenta dinja autentika. Issa dik kienet id-dinja autentika ta' Marshall Mathers. U preżenta b'mod mingħajr ħafna pretenzjonijiet u b'ħafna skill. U naħseb kienet ġi u kol f'moment tajjeb fejn qed tibda l-internet. Attitude. U fl-epoka tal-attitude, tinsiex, f'dik tal-attitudni ġifieri, l-attitude taf x'qed ngħidlek, ġifieri li n-nies ikunu iktar espliciti u jgħidu dak li jridu. Wrestling kienet jagħmel l-istess transition. Julian tistaqsi jekk kienx hemm rappers boyd popolari qabel Eminem. Ejwa, u li għadu kemm semma Everlast, eżatt dak kien li qed xett inti fuq Everlast li kien kont tisma' minnu u mbagħad Eżatt, naħseb waħed mill-ikbar influenzi paternali ta' John Malia kien l-album Same as It Ever Was. Dak li għandu l-boxer fuq qudiem aħdar. Fiha ġampera. Le, on point. Mbagħad kellu waħda ostja xu tan-nejku, kellu waħda Johnny was a bad boy. Ma ħanejdlek li għodolazzajt inti, li għodolazzajt jinfaqaw, ġifieri. Eminem, l-Everlast. Mhux hekk. Imma nkunu fair. Fil-mument li Eminem daħal l-onet, Eminem faqal kulħadd. Ma għaz niftakar li kien hemm xi ħadd li taħ challenge Lacino Excel. Jien nixtieq naraħ jidħol ġo Betil. Ma daw il-mostri tal-lum. Ili nejda, qabel ma jagħmel dik issa għaxina hemm minnhom dawk. Ma sibx li ħajamilha ma issa. Too much is at stake.
too much is at stake u daw Imma il-mostri li hemm illum. qabel ma tirtira, men. Qabel ma tirtira mostri, ngħidu, ġifieri Waħx. delivery li taqla tirġo moħħok biha delivery daqskemm b'saħħitha, tifhem? Ngħidu 400 ħalli għax perswas li 99.9% ta' nies li qed jismawna bħalissa m'għandhomx idea x'iżopp qed ngħidu, Eżatt, qed niggikjaw xi ħaġa sabiħa li mogos nagħmel, imma jekk forsi tridu taraw xi ħaġa li hija dik il-battle ta' disaster kontra dak l-iswed li jkollu ommu fil-wheelchair u jgħidilha DNA, was very good at Dik backing waħda out. mill-laqwa. U mhux dik l-aħħar biċċa. The gap in your tooth. Le, ok, taħxilomx. Alright. Ma nafx, issa ira ġieli. Isa inti trid titjuna f'ċertu frekwenza biex tinduna daw in-nies kemm huma intellettwalment ġgandi. Trid dik waħda mill-skills li tal-lim tħabba fiha. Dik. Dik, bro. Qed jurih da ħaj freestyle. Delivery. Bro. Dik no imma mbagħad ġilura, ja? DNA, għax dik li għandhom spettakolari dan nies, li inti tajt daqatlu. Ejja. Umbat jiġi round ta' wara u tajt, Madonna, u jerġaw. Pet stay qatluħu konta. Mela, Pestej miet. Miet ju qatluħ? Qatluħ. Daqqa sekkina miet. Dak wieħed mill-alla. Sa, fitxu, DNA, dik kienet DNA versus disaster bizzieta. Pet stay kontra iħu kol, pero Kontra disaster? Ejja, mela, teżisti dik waħda mill-laqwa battles li qatt. u jekk tridu taraw Ma Pet Stay kull battle li għandu hija ikonika. hija tista' tara Hija u ikonika. ħatara sal-aħħar raketti. Ma jekk tridu taraw il-verżjoni Palestina versus Izrael rap. Mhux Palestina, Lebanon. Dinja qarbija kontra dinja ludija rap. Dik. Disaster versus Ayin Solomon. Dik. Incredibly. Dak it-tip Incredibly. Il-penmanship ta' daw in-nies. Tipo min jgħidlek li il-rap huwa xi ħaġa medjokri. Għalek, dik issa jien nixtieq nagħmel punt fuq dil-biċċa xogħol tar-rap għax diri dun ġibuha ġan jiena u inti sewwa għal xiex X'obbligu għandi. ħanejlek x'obbligu għandna hawnhekk. Għax dil-biċċa tax-xogħol irridu ntemmuha u noqtluha hawnhekk. Ir-rap sewwa għax dil-biċċa xogħol tal-arti li mhix arti versus li hija arti żomm. Imma jien u int għad ngħid għall-ġenerazzjonijiet li mhumiex daqshekk fija l-ħaġa u ma jafux xini u għal xiex daqsek. Fimt? Mela, biex nispjegawa b'mod intelligenti biex u ma jifmu. Sewa, għal xiex il-rap huwa kompless daqs pjanu. Per eżempju, għal xiex huwa arti li treat your skill level daqs il-pjanu, daqs ħadd tikanta, daqs xi ħadd, fimt? Huwa l-aħna huwa instrument, di li huma ma naħsibx li jifmu. Issa, mela ħan nipprova nispjegawa hekk. Kantant li uża l-vuċi tiegħu biex ikanta, dak melodija jiġi, sewa, mela dak nikkumparawh ma' kitarra, ma' pjanu, ma' trumbetta, dak huwa melody. Tana huwa percussion. U iktar ngħidlek jiena. Għax inti għandek l-element perkussiv. Ta' kif tħadd ir-ritmu. Drums imma bil-lingwistika. Bil-lingwistika. All right. Imma jiena qed nipprova ngħid x'tip ta' biex jifmu x'tip ta' instrumentu. Għax naħseb hekk huwa l-unika mod li insib tajjeb biex niddiskrivih il xi ħadd li mhuwiex bħalna, tifhem? Ġifieri huwa verżjoni oħra ta' drums. Imma bħal hekk. Tifhem, ġifieri hemm jaqaf fl-iskala, imma ovvjament id-drums juża l-ħsejjes li għandu bżonn jużaw l-accents li għandu bżonn juża u bħala drummer aħra nużaw il-kliem u l-mod ta' kif niddeliverjawha. Tifhem, ġifieri. Issa bad fuq hekk ukoll li hemm iktar kumpless li l-puzzle tagħmel aktar komplessa. Għax inti tkun konxu li inti qed
tifforma parti mir-rhythm section ta' songs. Eżatt. U allura tagħmel dawn l-affarijiet kollha, il-pauses, il-breaks, il-double time, il-accents, dawn l-affarijiet kollha. Imma mbagħad ma' dik inti trid tajt storja. U tgħid storja. Per eżempju, tgħid storja. Issa, mhux biss tgħid storja, imma tgħid storja issa wkoll li ir-rimi kif ħatqabbilhom ħajkunu interessanti wkoll. Eġa morwa isimgħu il-Mawra pereżempju. Żommu daw l-affarijiet kollha li għadha kif spjegajnilkom f'moħħkom, u mbagħad ifhem għalfejn il-Mawra iżommu kemm 100% of the time, għax ikun hemm daw l-affarijiet kollha li jkunu għaddejjin f'daqqa. Illi il-rapper f'dan il-kas il-lapes ikun għamel daw il-konsiderazzjoniet kollu, daw il-konsiderazzjoniet għat jagħmlhom kull fucking sekonda ta' song. Umbat għajdli jekk dik xarti. 100%. Jiena meta nħares li traġit tiegħi ta' rap, jiena isu kien hemm punt fej kont ħanibda nkun naqra iktar tekniku, imma mbagħad isu l-ħajja ma permettiċ u għart li speċa irtorti. Taba dil-lingwa, għart nagħmel xi ħaġa biha. Imma l-istess prinċipji, mbagħad applikajthom għal kaxxaturi pereżempju. Inti għalhekk kaxxaturi meta taraħ 21, in-nies jgħidu li dik xi 5 minuti. Taraħ salaħ. In-nies jgħidu dak xi 5 minuti, żobbi 5 minuti, bro, dak ikun xi nofsija. Imma inti ma kontx tinduna l-nofsija xi jiena rrid li nżommok hemmhekk. Kull la 3 sekondi għart tinbiddillek l-affarijiet. U dik hija xi ħaġa li ir-rap u talmek, ir-rap applikat talmek. Eżatt, dik talmek anke biex tkun attur, biex dikteb il-scripts u tagħmel dawn l-affarijiet, jiġifieri. Però rap mbagħad għandu l-artistika tiegħu hi l-mod ta' kif tagħmel ir-rima, rima hija kollox, jiġifieri il-mod ta' kif strutturata, kif fejt qiegħed imma xorta inti l-iktar li qed tibbaża miegħu mhux qed tibbaża madwar il-melodija, qed tibbaża madwar ir-ritmu u drums. Qed tifhem x'għannejlek għal-qasina dak huwa l-mod ta' kif nagħmlu jiena. Inti parti mir-rhythm section. Mir-rhythm section, eżatt. U bħal jazz pereżempju, il-jazz huwa bluff times u dawn l-affarijiet u inti. Ġieli provajt rap hija mhux 4/4. Fl-imsens, time signature differenti. Mux 16, ġifiri? Le, mux 16, il-pop music kollu 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Maħx li zjed mod sempliċi li. Sempliċi, inti ma tanx inti tamel rap li teknikament huwa kumpless daqs laqwa rap fid-dinja fil-verità. Imma meta mbagħad tista' taqleb it-time signature. Hija xi ħaġa li qatt ma rari biex tisma' rapper jagħmilha fil-verità dik il-ħaġa. U ma nafx li qatt smajt il-rapper jagħmilha b'mod li huwa entertaining ħafna, pereżempju jaqleb it-3/4 palmu l-waltz pereżempju. M'għax għax provajta. Għax inti nafx kont tipprovajt tagħmel xi progressive int u hekk ukoll. Li tkun pereżempju 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ħanejdlek, hija xi ħaġa jiena nipprova noħodha hekk, hija xi ħaġa differenti. Min jagħmlu, min jipprovah. Kull ma taf fid-dinja hemm xi ħadd Ċiniż li jaf jagħmlu ħafna ħjar minn dak. Probabbli għandu 7 snin. Dik tallimta meta kont indoq id-drums. Kif ma' Ċiniżi kompetizzjoni ġifieri. Le, ma veru għax iċ-Ċiniżi. Fatfan li għana flow il-video fuq YouTube u għana sepp Azjatiku jek rajt sew. Huang xi ħaġa, rajt? Eżatt, Andrew Huang. Ok. Da razzizmu xorta jieġi razzizmu invertit kontrija. Positive racism. Bħala jiena bnidem ma bjat inkapaċi l-inżom ma speċta mal-Azjatiċi. Tajjeb li taċċettaħħa. Il-realtà hija dik mhux tagħmel. Xbajt taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Jiena li provajt nagħmel bl-arti tiegħi bażikament hija li il-lingwa Maltija kon naħseb kon ngħid f'moħħi li waslet saw in terms ta' teknika u daw l-affarijiet u jiena qed naħseb nistgħu waslu għatikka oħra qed tifhem x'għannejlek u bdejt naqqat il-puzzles il-mod ta' kif bdejt nitgħallem kif għandi nagħmilhom. Issa jekk nagħmilx dak it-tip ta' ritmu
Jien xi kultant nibda ngħid ossa jekk ħan ikkomplika wis Jekk mhux hekk, bil-mod tekniku ta' kif ħan nagħmilha. Taf minn għamela, qed niftakar Kendrick Lamar. Nesra. Ħaj, int smajtu To Pimp a Butterfly? To Pimp a Butterfly smajt tiski minnu hija. Badak esperienza, bro, dawar wieħed u titfa' Pimp a Butterfly mill-bidu sal-aħħar. Li għandi ma' Kendrick Lamar jiena diġà naf li l-istorja tiegħu naf xi suġġetti ħajaqbad magħhom minn xi persuna li biex nara fejn mar mbagħad mod artistiku mhux l-istejjer li Ma għandu pereżempju xi- smajta Blacker the Berry? Le. The Blacker the Berry, this feel just Imma- painful song to listen to, eh? Imma Kendrick Lamar bravo mens, ġifieri smajtu fuq diski oħra li joqtu raġel ġifieri, Bitch, bravo. U smajt diska J. Cole joġobni naqra. Ħafna joġobni J. Cole. J. Cole Ħafna għandu dik id-diska Wet Dreams iftakara. Kemmi tajba stja. Il-mod ta' kif jirrakkonta l-istorja ġast tal-bliħ, dak wieħed ieħor tajjeb mill-ġodda NF pereżempju joġobni għax qatt ma jġbih. Le, nifma fru. NF bravo mens, Hobson tajjeb ukoll joġobni. Imma għalija J. Cole huwa kważi bilanċ perfett bej tekniku u intuizzjoni. Tekniku intu. Ora, Like, ġifieri li bħala joħroġ equilibrium. it-teknika ma joħroġ l-emozzjoni magħha. Il-ħin kollu strajżom ma kandu leħen vera Għax sabiħ. għax jiprattika u. Għax jirnexxielu jagħmilha b'dak il-mod ta' imma smani dajaqla l-miljuni. I mean, dajaqla l-flus għal-mużika tiegħu jista' joqgħod id-dar fl-istudio. Il-ħin kollu jagħmel. Jagħmilha mingħajr ebda forma u dik hija Ta' l-istress stress. fejn tidħol l-istress aħna bħala artisti ġodda l-pajjiż li fim inti titlaħħaq biex inti tkun tajjeb kemm tixtieq tkun tajjeb bħala livell fl-arti tiegħek imma fl-istess ħin jekk għadek m'intix qed tagħmel il-bażi finanzjarja kollha minnu. Hawnhekk Hemm dik ir-realtà hum. issa jiena sagrifikajtu ħafna, I mean għamilt balla Għana s sagrifiċu, nkomplu naqra bl-istoria, naf li jisu għed namlu naqta jow u għat jettaj daw l-offerti kollu għabtit not nsemmi l ħafna affarijiet oħra, ċallix Gampino, eccet. Imma naf li nis ħan il-fuqom ftit, allora ħammorru l-ura għall-istoria tijak. Mela, f'punt minnom inti ġa taqbad bdejt tisma l-M&M, pero il-tir tijak kien li sir futboler. Sewa. Imma, umbat misirek jaqilak mit-tim, u allora isa din il-ħolma u dejjem pattatek ħażin. ħafna, waqat li l-konfidenza, ħafna, ġifiri kont immur l-iskola, ma f'daqqa waħda minn persuna vera, l-allu jena rispettat, sidri l-barra, speċi ta' siċċajt. Kellek status. Kelli status, un bat l-iskola bdejt il-konfidenza bdejt tinżel, kwitajt, bdejt ninqata minn ma kulħadd, bdejt nħoss li kulħadd qed jaddini. Tasib għaddejt minn depression jew. Għal kif għax il-fissament dak li jġib l kumbat, u għax umbat inti jekk dik il-ħagġa tkun trida daqsek li tkun ossessjonat bija, jekk xad ġi u ħadili di, għed tifem, u ma nistana ma xej dwara jien, għed tifem, dik il-ħagġa internament bazbrek, u bat iktar u iktar titfani ġo ġungla fej kullħat jgħat joqtol biex ikun l-aħjar, u għat nara kullħat jaddini, għed immur nilab maħħom issa fil-ground u għed insofri maħħom, Kem dam dan il-periodu diffiċli? Dam, u battu l-sekondarja mill-form 2 sa l-form 5. Maħħaċċiru, hu. Tifhem, ġifiri kien, u bat once li jena bdejt nikwieta u bdejt niġi vera nsikuru, bdejt niġi naqqas li konfidenza, bat hemmhekk il-bullying jieħu daqqa waħda. Joħorġu l-ħajjina, Eżatt, għax jaraw annimal ferutu. Jekk jaraw persuna bla konfidenza u f'daqqa waħda qiegħed ikun kwietu hekk mela issa naqbdu miegħu u issa nagħmlu fim ġennejlek. Kienu jagħmlu lek ħajtek infern? Kienu. Għax imbagħad issa tjadduni u jiena kont bniedem li nikkompetilek, qed tifhem u nikkompetilek li ħankun ċert li jena ħjar minnek, issa f'daqqa wahda jena nista nikkompetilek, issa ħaddur il-mejda fuqi. Jien naf ħanider level l-inqas fil-ground, daw l-affarijiet jekk xi ħadd jaf xi tfisser li inti tkun tmur skola fej dak ikun il-respect value tiegħek u inti tibda s-sofri mbagħad minnu. Dit taffetwani anke fil-lessons, speċi ta' U meta tkun tmur id-dar kont speċa ir-relazzjoni tiegħek mal-ġenituri? Mbagħad ir-rabja, mbagħad minn hekk minn
spiċċat mbagħad iktarar, qed tifhem għax mbagħad ma rridx żgur issa iktar, qed tifhem dawn l-affarijiet. Daw l-affarijiet l-iskola. Ma rridx iktar tfajtni rebel mode level 100 hekk, qed tifhem x'għad ngħidlek li mbagħad hemmhekk mbagħad fej ir-reb beda jidher attrajenti iktar meta x'ismu għax mbagħad kelli ċertu tip ta' rabja. U rap kien jħajjenek testernalizza. U bdejt tisma' iktar rap? U mbagħad iktar u iktar kemm ikun aħrax, iktar jissodisfali l-rabja li kelli ġo fija, fehmt x'għed ngħidlek? Għax fih kont insib il-wens. Għalfejn taħseb ir-rap? Għax pereżempju għandek il-metal li huwa wkoll ribellus. Le, naħseb il-mod ta' kif jiena metal għandi rispett lejhom ġifieri bħal kull arti oħra, ma naf li hu salvaġġ hekk, imma qatt ma kelli dik il-ġibda lejh, issa ma nafx għal xiex, imma ma kienx xi ħaġa li qatt. Lek u ġibdek lejh. Eżatt, mbagħad għax jiena l-arti tal-kitba dejjem kienet toġobni, għax meta kont nismagħhom jirrapjaw, Mortal Technique u daw in-nies. Kont tismaw il-teknik intu kull? Ejja mara, l-Mortal Technique, ma anka meta ġi Malta, ovvjament kont wiżżar biex niġi, imma kon nafsi. Inti ġibtu. Mela ovvja. Diabolic kon ġejt. Diabolic kon ġejt? Diabolic, fejn sar Diabolic? Sky. Sky. Jaħasra. U dik ma Diabolic jiena di ddaħħaqni. Li l-kombat li kien-ritrat ta' Mortal Technique, għet mill-iktar ritratti qalbi. Ma' Mortal Technique. Le, ommi ma' Mortal Technique. Ommi edha l-gig ta' Mortal Technique. Aħna t-neħdu l-bajs ta' ħajitna. Umbat, nizel spiex ta' u ma' tipo, mux għet li anzjana. Imma, they have respect for their elders. U spiex ta' waqaf ikellem il-kulħat, spiex għabbat il-kulħat l-em biex ikellem il-lommi, u xaħat ħar ritrat ta' Mortal Technique, insomma, ħdejhom. But don't meet your heroes, kien vera bnidem diċenti ħafna, kien induna spiex sagrifiċu enormi li għamilna biex ġibneħ fil-pajis, u kif ġbarna l-flus, kienet vera intrapriża komplikata. U aħna konna organizzajnih ġo Car Park, terġa ġo Pembroke. Kien hemm balla nies, Kien hemm balla nies. Kien lejl maġiku, insomma. So, kompli. U għal Diabolic, ġifieri? Le, u kont qed tisma' dawn il-rappers li kienu jippersonifikaw ir-rabja tiegħek. Eżatt, ir-rap kien jgħal l-testosteronu meta nisimgħu ovvjament. 50 Cent. Word. 50 Cent u li kien persuna jekk tisma' Get Rich or Die Trying. Dak it-tip titlaq minn hemm les biex tagħti letteralment, ġifieri u jħossok isma' jiena hekk men, taf kif u tkun dak kont insibhom bħala dawk il-nies li jtun il-konfidenza lura. Qed tifhem x'għed ngħidlek li malli nismagħhom ngħid fimt x'għed ngħidlek jien dak. Fimt? U mbagħad fast forward. Mbagħad ovvjament iktar kemm dejn nisimgħu fl-istess sekondarja kont nilbes bħalhom, ovvjament, kont l-unika persuna li fissatek fuq ir-rap. U jiena li kelli dak iż-żmien men, naħseb xi ħaġa li ma tantx ġifieri nissuġġeriha għall passjoni tiegħek, bro, żomma lik, ġifieri. Jekk għandek passjoni. Għafet ta' dan il-pari? Għax ma jaqbillekx tider ek, ħanilek il-għala, għax iktar lok biex jaqbdu miegħek, għax jekk inti persuna taraħ li uffissat fuq xi ħaġa u tinsolenta ħielu, jiena ma immediate reaction jisak weġġajt li qalbi u ħanilek lemmu u jiena kont vera bniedem li allura spiċċajt kulħadd jaqbad miegħi fuq ir-rap u jew taf kif kienet l-injoranza qabel. U dik kienet ċaġa dak iż-żmien kif dejna ngħidu t-tekno kien qiegħed għadu kemm qed jesplodi u kienu jaħsbu li huma. Dax sena qed ngħidu 2009. Okay. 2008, 2009 u kienu qegħdin iħossuhom tajjeb li parties tekno qed jisplodu sa kulħadd qed imur u kulħadd iqaxxar nofs xahar u jolli l-oħra. Il-party people dejjem kienu iktar popolari, ġiri anke fi żmien. U r-rap ma kienx daqshekk irrispettat. Ngħiduha kif inhi. Jiena meta bdejt mbagħad nipperformi, bdejt nirrealizza li meta nitla' fuq il-palku jkun hemm in-nies jaraw, nieshom qegħdin jaraw
xi ħaġa li m'għandhomx idea x'qed jiġri ġifieri għadhom. U naħseb għada naqra sal-lum il-biċċa ta' xogħol, ma improvjat ħafna, fimt? U kont immur l-iskola hekk insomma u baddejt niġi buljat fuq hekk. Eventualment, imma x'għamlet li l-ħaġa, iktar kemm tagħmel li adversità, hekk insir men, ħa naraw minn ma jiġix irreppaw. Qed tifhem x'għed ngħidlek. U iktar mbagħad iktar bdejt niġi iktar passjonat u iktar irrid nagħmilha l-biċċa ta' xogħol, però qatt ma kelli f'moħħi ngħid għax il-ħaġa ma li tixal bit. Inti meta moħħok ma jkunx għadu ma li jitlaq il-bit. Min fejn ħanibda? Min fejn ħanibda? Min fejn il-bit għaddej għalf widnejk tisimgħu fast għax moħħok għadu ma ġiex intjun mal-timing u daw l-affarijiet allura jgħat fast ħafna lik, allura nibda daw kif jagħmluha, mbagħad tibda tirrealizza li verament hija arti u verament fimt li kemm skillful u kemm hija diffiċli biex tagħmilha daqs kull forma ta' instrumenti ieħor li inti ħad tipprova jew whatever ħad tipprova tagħmel. U mbagħad li ġara fis-sekondarja insomma, il-rap ma tantx kif kien ngħidu m'għandax kellu rispett, kellu din il-ħaġa ta' din ħaġa naqra teddjanti. I mean, jiena għalija jekk ħad tiġi tagħmilha quddiem il-biċċa xogħol inti ignorant, tifhem hemm l-ebda forma ta' mod ta' kif jien nista' nara kif. U dik l-istereotipa kienet tipprevali ħafna. Tal-yo-yo. Eżatt. Infatti jgħidu tal-yo-yo. Jena speċi ta' dawk affarijiet, jena li għad kon uħda bis-serjetà, allura jekk ma l-nisma xadda, id-daj. U inti għed tisma l-M&M, inti taf li daw mux tal-yo-yo, inti għed tisma l-M&M, għed jgħidlek jinna l-istoria ta' anka jgħidaf per esempio Criminal, u għed jgħidlek l-istoria ta' kif seraq bank. U imma vera spiegata, isa kħed tara film f'moħħok. Kif ħatejt li kiku taf xet jgħamil dal-bniedem tal-ħalqek, tirrispettaħ u tisma' u forsi tuħu gost u jekk ma tuħux gost, xorta taċċetta l-fatt li dan huwa persona brillanti spiex. Daqsek, imma dik ma jkux jagħmlu le. U mbagħad li ġara ovvjament u din dejjem nagħti kredit fuq il-biċċa tax-xogħol. Meta ġejt inti u għamilt xi jew Samuel, f'daqqa waħda qisu irrealizzaw. Qed tifhem għax inti meta tidħol fl-iskejjel għalhekk tittoqgħod attent għax jisimgħu nies bħalna huma. Jekk tkun tajjeb dak li tagħmel ħajħarsu lejk hekk. U malli ħriġ dik id-diska mbagħad f'daqqa waħda ġiet accepted il-biċċa ta' xogħol. Issa nisma' rep tajjin. U żgur nisma' mela. Fehmx qed ngħidlek. U kulħadd issa jrida li f'daqqa waħda li isma' dejjem smajtu r-rap ta' niftakar nies backtrack jew min jaqbdu miegħi għal f'daqqa waħda issa daw ġew filosofiċi li jisimgħu l-atmosfera Alla jbierek issa u jisimgħu daw ir-rappers li qatt ma sema bihom sa f'daqqa waħda underground. Kulħadd issa underground issa hija mela. Fimt? U ġrid il-biċċa tax-xogħol. Mbagħad wara li tlaqt mill-sekondarja, ovvjament, iktar bdejt wara li smajt dik id-diska anka jiena qed warrajt fl-aħħar Madonna ġiena rispett li ġo l-pajjiż fuq il-biċċa ta' xogħol għax l-istorja sabiħa, fehmu x'inhu l-kunċett, il-fatt li tajthom storja u semgħuha u femuha u rrelataw mal dik il-mara li kienet drugata u sebaħ u dalam fehmx qed ngħidlek dik anka min kien l-iktar persuna li kontra il-ħaġa sa min imur il-liquid, sa ġifieri sa anka min jisma' rock dak iż-żmien li huwa appassjonat ir-rap tan-nejk u da, switchjat il-biċċa ta' xogħol. Naħseb li ġrat moment fl-istorja tal-pajjiż ta' kif kienet jiżviluppa l-pajjiż. Li konet Luġija Samuel tajt l-istorja ta' ġenerazzjoni sieħa ta' nies. Ukoll, eżatt. U vera tispjega naħseb daw it-tfal li spiċċaw irabbu l-xulxin. U jien kont kelli fascinazzjoni kbira ħafna dan il-fenomenu ta' dak iż-żmien ta' x'inti għadejt minn epoka fej filli kellek il-ġenituri kollha d-dar u daw il-ġenituri
spiex ta' għandhom ħafna iktar kontroll fuq il-ħajja ta' ulidhom. Imma mbagħad ġejna fej epoka fej isol l-om toħroġ bid-dar u bdiet taħdem, allura jiġu lura fil-5 ta' flaxija u fis-7 ta' flaxija. Kienet jiġri, kont narajn, aħna konna niltaqgħu ħafna minn daw it-tfal lill-ġenituri tagħhom kienu jaħdmu jew bil-business jew l-om taħdem ukoll. U konna nrabbu lil nfusna. U konsegwentament li ġara hija li bdejna nesperimentaw ħafna iktar bil-vjolenza, nesperimentaw ħafna iktar bid-drogi. U anka tfal mbagħad li kienu oppressati, li kien hemm l-impożizzjonijiet fid-dar bħalma kellha Luċija. Xorta, mbagħad kienet ħares li dawk it-tfal. U tajt, għanna daw xi-żoppet jagħmlu men. Taf kif? U sirna aħna dawk it-tfal li spiex ta' l-avventura naħseb hemmhekk qiegħda. Ħa nipprova. U kien hemm il-ġenerazzjoni sħiħa ta' daw it-tfal li intelqu l-bandli. U mbagħad kien hemm daw it-tfal kurjużi. U at some point it-tfal li intelqu l-bandli u t-tfal kurjużi ħajiltaqgħu. U dak li ħajġri u ħafna affarijiet, ħafna stejjer, kien hemm ħafna stejjer bħal tal-Luċija ġifieri. U naħseb li jiena kelli perspettiva unika fiha u kelli l-fakultà li nispjega ħielek bid-deb, bil-lingwa, bat għamilna video, u speċa tipo kollox ħadem f'daqqa kif kellu jaħdem. Dik kienet moment li l-affarijiet minn hekk ġewek u f'daqqa waħda orajt ma nbidilx kollox, qed tifhem, imma tal-inqas fl-aħħar għamilna shift, qed tifhem, anke speċjalment fiż-żgħażagħ, tiftakar kellek ħafna żgħażagħ li jsegwuk issa f'daqqa waħda u qalu biex issa verat joġobni r-rep, qed tifhem x'għannejlek. U f'daqqa waħda tagħmel kunċert u jiġu 400-500 ruħ. Eżatt. Aħna konna dejjem l-istess għandna 50 ruħu qabel. U waħda mill-affarijiet li verament mbagħad inspiratni biex nidħol fiha b'dak il-mod. Meta ovvjament ġejt kunċert minn tiegħek għax ovvjament jien ma kellix aċċess għal kunċerti ta' rep barra minn Malta, allura ġejt wieħed mill-kunċerti tiegħek li kien id-Delta Luċija wara balla żmien. U da huma li dħalt hemmhekk. U bdejt nismagħhom ikantaw kelma b'kelma mad-diska dak it-tip qiegħed hemm inti jien naf kemm sabiħa, qed tifhem ġennejlek imma qatt ma rrealizzajt li daw in-nies li jafuha bl-amment b'dak il-mod u waqt li qed tirrepja inti qed jgħidu l-kliem minn flokok, dak it-tip verament kienet xi ħaġa u kif appreżentajtuha intom bil-band, ġifieri deret awtentika l-mija ġifieri l-ħaġa, fimt? U anke l-mod ta' kif kont tkun showman, ġifieri l-mod ta' kif orajt spiċċat id-diska, imma ħankellimkom u ħandaħħaqkom taf kif tagħmel int. Qed hemm dik il-ħaġa wkoll lallu men. Dak it-tip esperjenza u inti kont għamilta b'ċertu mod u nibqa' niftakru dak il-kunċert għax imbagħad eventwalment għamilni ħaħna meta u inti daħħaltni ġo esperjenza mhix kien wasalt għax da ovvjament da John huwa persuna teatrali ħafna, ġifieri dak huwa l-istil uniku li għandek li inti qbad xi ħaġa. Orrajt għandek il-Luċija Osama ħad tagħmel il-kunċert tiegħek. Imma dik mhix biżejjed, x'ħad tagħmel xi nasal hemmhekk, ħad taqbad il-kunċett tal-video tal-Luċija insomma. Penġejt il-kulħadd libes ta' buffu u da ġi wieħed għal trid Smarties. Ġi wieħed minn daw li qabbattent insomma kien żbaħtlu wiċċu kien fih daqshekk u kien jagħmel parti. Parsi dealer dak kien. Eżatt, għalli trid Smarties. U tidħol fiha bla ma trid daqqa waħda kollox qed jidher surreali madwarek. Tifhem tidħol hemm u ma daqqa waħda malli tidħol fil-kunċert rajt biex għamilt li qabbad daw it-tfajliet inti kollha sbaħ libbisthom vera hekk qed tifhem u għamiltilhom wiċċhom hekk b'dak il-make-up li kont. Il-make-up li eżatt tal-manikina dik li għandha. Eżatt, kollha libbisthom b'dak il-mod. U kellna l-SWAT team tiftakar kellna l-SWAT team. SWAT team. Għax tispiċċa bija tmut. Umbat, f'daqqa waħda jitlu l-SWAT team minn imkien biex jaraw minn spara fuq minn qatila or whatever. Dik, għax kif kont kompli xaġa mal-evangelisti. Da qabbat SWAT team sħiħ
ta' xi fucking 20 ruħ għal 5 sekondi. Biex 5 tagħmel sekondi jitilqu daqsek. Daqsek rajnihom. Eżatt, u inti kont se tipprova dakinhar ma lejek jew kont se tgħid isma' l-istorja ħad tkompli xi ħaġa. Eżatt. U konna ħakomplu għajnu inti dik. U għad, eżatt, u mbagħad dik konna ħankomplu. Dik ħafna ktar. Eżatt, u malli tħalġu dil-esperjenza, dak it-tip from all angles, rajt dan kollu jiseħ madwari, di xi ħaġa li toġobni immens. Dak it-tip vera sabiħa. U mbagħad l-effett fuq il-bqija ta' traġittijat. U mbagħad minn hemm bdejt nikteb, minn hemm bdejt nikteb għax dak il-feeling ta' xi ħadd jgħid il-kliem miegħi waqt li nkun qiegħed fuq il-palk, nixtieq nesperjenzah. U dik daħlet ġo moħħi u ma rridix toħroġ minn hemm. U bdejna bit-tieni fissazzjoni. U bdejna bit-tieni fissazzjoni. Fissazzjoni. U b'dik abbaqata għaddejja. Għadek fissat fuq ir-rap jew? Għadni nsegwi, ġifieri kollox. Le, ma inti għadek fissat għaxin niftakrek għaddid il-vizjoni tiegħek bil-mikrofon fil-kamra. Tiġi xintiġi, inti jgħet id-dur ma l-mikrofon jgħek isek għal-kelb tal-ġlied u ġist il-ħin kollu taħseb u tara t-prattika u kif ħattejjeb u għadek ek? Le, issa, I mean, mux dak kien periodu fej kont għadniet nitgħallem, issa l-lum il-ġurnata l-affarijiet m'għandix għalfejn not indur. Qegħdin embedded issa li nista' nikteb vers, nimemorizzaħ, nista' nikbu ġo moħħi nimemorizzaħ, tifhem x'għad ngħidlek. Ovvjament jekk inkun irrid noħodha ultra bis-serjetà ħan intefa' bil-qiegħda niftaħ il-ktieb u nibda nipprova nagħmel xi ħaġa. Inti tikteb hekk fuq il-karta? Ejja mara. Ma qatt ma nuża l-ebda forma ta' mobile, just il-kitba hija xi ħaġa li ma bħal kif jgħidlek f'The Secret, jekk tiktibha hija ħafna iktar b'saħħitha milli jekk tittajpja. Tittajpja. Tifhem? U ġifieri l-lum il-ġurnata il-maġġoranza tax-xogħol kapaċi tagħmlu ġo moħħi għax moħħi huwa time clock ukoll ġifieri. Bħal mathematician li ma ċandu bżonn jiktibhom issa. Eżatt. Ma morru għal, taqbad tikteb. Fl-istessin qiegħed il-ħajjer inti? Kont għandek hemm bdejt il-ħajjer u ltqajt Madrin u l-bon hemmhekk. Le, hemmhekk, ma fejn bidu ħażin kontu. Ma bil-fors. Ejja, imma u din hawn dit-teorija li ddejjaqni ħafna. Li jgħidu titwielet bid-don? Ma nafx fuq għajn, ma nafx. Naħseb li għaw min jitwielet bid-don? Jew tkun insejt nofs l-affarijiet li ġrawlek li nsejt li daw kienu parti mill-ħaġa għal xiex inti. Però batem il-perseveranza jgħaddon fi anfisa. Jaħseb li hemm minnu. Dawk huma mbagħad li inti jkollok differenti, traits. Jina ħos li għalija rap kien intuittiv ħafna. Jina dejjem kont nisma' meta kont kelli xi ten naħseb. Kelli dil-kapacità li noqgħod nirrima kważi il-freestyle. Mingħajr ma qatt prattikajt il-freestyle, kont kapaċi li noqgħod indaħħal sħab dejjem kelli dik. Imma ovvjament speċa kienet ċaġa li tiġini naturali kważi li nisma' beat u isu b'xi mod moħħi bħalek. Imma on time u kollox mal-ewwel ġifieri. Milli niftakar. Ma nsibx kont on time perfett. Żgur li kont pereżempju iktar fast mill-beat u affarietek, però kont kelli intuizzjoni ta' fej qiegħda l-groove u fej bejwet irid inkun jiena mal-groove. Dawn l-affarijiet kelli. Imma jiena what I understand hija li perseverance beats raw talent over time. Bella, bil-fors. Għax inti għandek jekk xi ħadd li għandu l-hunger li lest li jissagrifika u jagħmel dawn l-affarijiet. F'xi ċertu punt ħajġi animal. There's a cumulative. Biex inti. Dilettantu xi ħadd li joħodha bis-serjetà u dik hija. Fejn tilħaq critical mass li mbagħad hija dik il-critical mass ta' esperjenza tuħu l-bixra ta' talent f'daqqa waħda biex issir xi ħaġa oħra. U baddejn esperimenta bil-metafori u daw l-affarijiet u. L-ewwel track x'kienet? L-ewwel track li qatt għamilt. Ifimni, ara, il-biċċa xogħol ġratek. L-ewwel waqt ħalt fil-klassi, insomma, biex nispjega l-istorja ta' kif ħalt fil-klassi u jiena sibt il-ħabib tiegħi il-bon hawnhekk
u ntfajt bil-qeda ħdejh fit-technical design. U jiena kont diġà bil-fissa minn ġo moħħi. U għetlu u kon naf li jħobb il-mużika, xu Metalhead kien. Bon kien Metalhead, Mela. Il-bon kien Metalhead, ġifieri li kellu xaru twila sawek. Mela. U għetlu insomma inti tisma' rap u għalli wada qed tifhem u da kif jisma' rap jien. Qed naraħ taf kif jien kien minn għalija li daw ir-rockers. Intom li aħna l-antitesi ta' dak li jħobbu. Eżatt. Għalli jisma l-artisti insomma u beda jisemmi l-artisti u daqshekk bat miegħu. Ma min għandi min nitkellem jien fuq da s-suġġett. Irrid insib xi ħadd ma min ħan uħroġ dak li għandi, fimta, għax vera diffiċli dak iż-żmien biex issib nies li jħobbu dak li nagħmlu aħna. U mbagħad bdejt insomma nitkellem miegħu u beda jinteressa, u mbagħad beda li nagħmel il-mużika u kien beda ħajprova ħajsemma li xi mużika li jagħmel. U mbagħad kif konna qegħdin fl-istess lezzjoni kien hemm Drinu u meta konti letteralment nitkellem mal-bon nisma' xaħti beatbox minn warajja f'daqqa waħda. Tifhem ġifieri. Steqsu filmu. L-univers. Kollox qed jaqgħad. Dak it-tip qed nitkellem ma' da fuq ir-rev. Waħda nisma' l-beatbox minn warajja, fim qed ngħidlek dordek u nara l-Drinu. Qed lu x'għamilt bro inti. ħaġa għandi pjaċir, Claudien, da. Għetlu għamil beatbox u għetlu urini kif xed tagħmel u hekk. Ma li rajtlu li għetlu bro għandek talent. Ħallin ovvjament nħeġġeġ. Għaxek jek tħeġġeġ. In-nies, qed tifhem ġad ngħidlek u kien jara l-ħuħ, insomma x'ħuħ kien jagħmel il-mużika, kien jagħmel beats ukoll, ħuħ Gianluca. U kien jinteressa ruħu, għax Drinu kull jagħmel ħuħ kien jinteressa ruħu, kien nisma' nipprova nagħmel għad il-biċċa tax-xogħol. U da bdejt nipprova u f'da qed l-orajt ħaniltaqgħu darba. U jiena ħanġib xi ħaġa li ktibt u inti tibbeatboxjali ħallina nkun nista' nitfa' dak li ktibt fuq il-beat tiegħek. Mort xtrajt ktib mill-library għaw aħmar kien u bdejt nikteb u ħallin kien nkun lesta l-ġurnata ħaniltaqgħu wara l-ġim u bdejna insomma u beda ma kienx ħażin ovvjament kien kif jibda imma jiena mmort biex nipprova nagħmilha disaster. Kont ħażin ħaġeb ġifieri dak it-tip anke biex bdejt nipprova ngħid imma u tibda mbagħad fimt li għal madof issa nerġa' mmur id-dar. Tlaqna u nerġa' nipprova u nibqa' nipprova, tifhem sakemm fl-aħħar mill-aħħar jirnexxi li nagħmlu dar iskill. U rġajna u koplejna mbagħad jienu Drinu eventwalment beda jagħmel il-beats għax ġennintu anke l-bon ġennintom to a certain point li kellhom bdew jagħmluhom bil-fors bażikament. Imma f'dal punt kont għadek ma ġejtx il-kunċert inti? F'dal punt kont il-punt jiena il-ħajjer wasalt jisu għadda ftit żmien ġennint il-bon biex jiġi l-kunċert miegħi għax il-bon ġi. Drinu ma ġiex? Drinu ma ġiex. Dak x'kien ma ġiex? Drinu kellu xi ħaġa lined up. Xi tfajla lined up jew xi ħaġa hekk kif jagħmel s-soltu insomma u ddeċieda li dik kienet iktar importanti dakinhar. U telefa, Le, u ġiri semmi li telefa. Telefa, u kontetlu għetlu ma taf xadek kif tlift inti. Umbat insomma u. Ma Drinu romantiku ħafna. Ej, eżatt. Ma ek, u mbagħad morna jina u l-bon lallu ħadna kemm rajna speċi ta' jaħan naħdmu jaħan nagħmlu għall-biċċa tax-xogħol, ħadna jisna motivazzjoni minna bġiet tidher iktar bqajna nitkellmu fuq rajtu kif bdew jgħidu bħalu dak it-tip kif, fim ngħidlek u mbagħad insomma wasanna u bdejna nippruvaw nispjegaw il-Drinu fuq dela ħaġa li għadna kemm esperjenzajna u hekk u bdejna wieħed jibgħat li beats minn fuq l-MSN dak iż-żmien fuq l-MSN min jibgħat li beat u jien nipprova nikteb fuqhom u dak iż-żmien konna nirrekordja minn ġol mobile letteralment għax xejn equipment ma jeżistix. Allura ovvjament diski tal-qamel wara diska tal-qamel li nagħmel għax U x-feedback kienu tutuk ma sħabek? Le, Alla jbirek, u ma ġifieri dak iż-żmien nafolja ċert li kienu jafu li d-diski mhumiex. Xorta, dik vera xaġa li napprezzajt, pereżempju, it-tnejn li huma qalu li
għandek talent, ġifiri, u jim bdejt nemminom daw. Taf kif xennejrek li. Taħseb li kienu qed jikdbulek għax kienu qed jarawk li daqshekk inti ħerqan biex tiżviluppa talent? Naħseb li il-fatt li kon daqshekk passjonat dwarha u l-fatt li vera xtaqta u l-ġas Claude bħala karattru kif kienu jaraw dik u jħeġġuni. Fimt, u dik tejni, żgur. Għax jiena bqajt nitfa' diska wara Brothers in Arms. Fimt, malli huma kellhom xi ħaġa li jagħtuk kritika kostruttiva tajba. U din għandu dil-ħarġa li speċi ta' jikkumplementak men. U dik jiena għalija kritika u feedback. Ħafna nies ma jafux ituh fl-opinjoni tiegħi biex bniedem tħeġġu biex jasal fejn għandu jasal tittieħ it-tajjeb bħala wow tajjeb u l-ħażin bħala bilanċjata. Qed tifhem x'għannejlek ħalli inti mhux ħatgħid li l-ħażin biss u ħad titfal il-konfidenza mal-art ħan nitlaqlem naqta' qalbi u ma minix ħan nagħmel għall-biċċa tax-xogħol. Ħanejt orrejt mela nagħmel xi ħaġa tajba jien. Qiegħed niżviluppa, qiegħed nimxi fit-triq it-tajba fadallix nirranġa daw. Qed tifhem ħalli l-bniedem joħroġ il-potenzjal tiegħu u fl-istess ħin jaf x'qed jagħmel ħażin. U Drino kellu dan it-talent? Ejja ta'. Għax Drino huwa persuna caring ukoll. Ħafna ejja. U għadu sensittiv, intuittiv biex. U għadu sal-lum għadu jibat li ġifieri affarijiet li jaħseb. U gburi ħafna bik, Gburi ħafna bik, għax nitkellmu. Mela, jiena ovvjament dejjem rajtu bħala persuna li għandu fej eċċellera u kollax u għandu talent tiegħu li huwa wieħed mill-iżjed nies artistiċi li naf purament, naturalment artistiċi. Ġifieri jien kon ngħidlu sma' għamel daw imma wkoll barra l-arti, għax l-arti hija l-arti imma affarijiet li tittimmeksjom biex tkun tista' tkun fehmt ngħidlek, imma jien dejjem impressjonani bl-arti kif kemm kreattiv. Dik wieħed mill-iżjed nies naħseb kreattivi f'dak l-aspett li naf li jagħmel posters ta' barra minn hawn, graphic designer tajjeb ħafna, il-beats avolja ma kienx jagħmilhom b'mod ta' kif jien kont nagħmel rap xorta kien joħroġ beats li huma sbieħ immens u melodiċi u kreattivi li ma li jitfaħħu li naqbad nirrapja fuq mal-ewwel u ma naqafx qed tifhem x'għannejlek. Lim kienet l-ewwel song li tajt okay, din song. Din Lesti għal ġlied Lesti għal ġlied kienet mela. Ma jen nispiegaw, għax inti dik l-Lesti għal ġlied kont għand Miltant il-Gilsin. Għand Gilsin. Mela, jiena kont bażikament mbagħad et John Fejmur jirrekordja ħallina nkun naf. Għax l-ewwel għamilna bdejna nagħmlu daw id-diski. U daw id-diski ovvjament ma kienux ta' kwalità għax konna nirrekordjawhom fuq mic ta' €3 u ovvjament speċjali il-vuċi u daw l-affarijiet kienu joħorġu tal-juma. Bat iddeċidejna ħanamlu waħda suret in-nies sew u bat li l-ek isma' fejt mur tirrekordja anti. Sa dak il-punt jien għaddi ma nafekx. Le. Just bat li out of the blue. Batlek. Eżatt, u batlek out of the blue, għetlek isma, niftakrek kontrajtek fil-deltalogija, insomma, u għamilna i-contact, għax konna għedin emmek fil-situazzjoni. Kien ġara dakinhar. Abdujatu, eżatt. U xismu, u batlek dal-messaċ, u inti batlek Gilsin, u batli il-numru tijaw u fej għandemmur. Biex inkunċar, l-album da tal-Luċija u Samuel, li kien ismu Ster bil-bandi tal-Mosta, dak mux għand Gilsin rekordjajtu? Le, dak konna rekordjajni jienu Filip Zammit ġo Garax, konna nejxu ġo Garax, il-lok kien barmil, konna mbat nabdu ġo Borza konna l-muħ skip, darba minnom il-pulizija qabdu lil-Filip jarmil ħara ġo skip u kienu waħlu multa l-axħar ftit flus li kellna tal-album, kienet avventura bħal dik. Imma mbagħad eventwalment jienu Dave kien iltaqa' ma' Gilsin waqt il-Johann Strauss School of Music. Mbagħad it-tnejn waqfu jmorru l-Johann Strauss u baqgħu jirrepjaw u Dave taf kif inhu. Tipo, bro, titiltaqa' ma' da. U mortu l-taqt miegħu da Gilsin u sirna best friends għax u għanna kien easy going, ħobb ħafna. Tipo, kien ħafna sar minni,
niftakar kien naħseb anke xi 10 snin isar minni Gilson. Imma kellu l-istess fascinazzjoni bil-hip hop u biex kien l-ewwel hip hop producer Malti niftakar li kellu s-sampler pereżempju u kien jaf jużah. U kellu studio tajjeb. U kellu studio. Tajjeb. Kien tajjeb, jiġifieri nefaq il-flus dak l-studio. U kien ġo l-iktar location li ma tistennix ġewwa Malta. Ma kon nidħol il-Marsa. Il-Marsa u Tasal Simpson Street. Ghetto, dak it-tip, insomma. Insomma, u konna naqbdu tal-linja jina u drinu, morru emmek u namlu l-eżempju l-esti għal-ġliet, marret tajjeb ħafna mal-ewel, mal-tfajni. Bdejna naraw, mal-bdejna naraw, 500 views, bro! Samawna 500 darba, da xet jiġri, għal dak iż-żmien kienet xi ħaġa kbira fit-2010-2011. U hija xi ħaġa kbira. Aħna llum il-ġurnata ma napprezzawx. Speċa min jaf kemm jeżistew bands li daqqew diski li ħadd ma samaħhom 500 darba. Imma l-internet tista' tasal għal dak lan. Imma żgur li hemm ħafna bands probabbli jista' jkun tajbin ukoll li ħadd qatt ma samaħhom. U YouTube kien xi ħaġa da. Illum għandha 69,836 views. L-istija ġlid? Sib il-chorus. Eżatt, il-Marmalja, insomma, xkun sejt. Jena u drinu konna għadna dal-grupp. Il-Marmalja kontu intu drinu u intu drinu bon? Jena u drinu il-Marmalja. Ok. U Marmalja speċi ta' kienet ċaħġa, mela, biex ġi l-isem, jiena kont nara d-dizzjonarju għek dak iż-żmien u kont infittex fil-klim u nara xinu ma l-klim u daw l-affarijiet u għamilt set ta' ismijiet ta' xanda tkun mux ħansemmi xinu ma l-oħrajn għax xżina ġeb ġifiri li għazbis rrit jina u drinu l-biraħ tkellimna fuq telefon għalli għara bissi fettillek semmi xkienem l-ismijiet it-titli li konna ħanużaw u xismu u insomma u tajni jom il-ħuħ għax Gianluca konna naruħ bħala persuna vera autentiku vera jħobb il-mużika u kien ħobb l-underground rap, imma vera għax tal-mosta kulħadd jisma' rap, għax mbagħad hemmhekk qiegħda d-dinja, qed tifhem għax mbagħad imur il-band li kulħadd verament jismagħhom dawn l-affarijiet. Kien hemm il-kultura. Kien hemm il-kultura u saqtajni għalilu tagħna lista għallu da. Intom tal-Marmalja u malli qala qed aħba kemm tinstema' cool dil-kelma ostra u żammejnija u. Anke Gianluca persuna cool. Ejja cool ħafna. Jekk Gianluca dik il-kelma. Ejja, dik vera, għaxu autentiku muwa ċizi xej, t-tifel, ġifiri, għandu dik il-widna lej il-ħagġa u għandu dik il-vizjoni lej il-ħagġa li jek xaġa tkun too much, fimt fija kummerċjali, fimt. Għattu l-Marmalja. Marmalja ta' mill-estjaġit u l-estjaġit il-rekordetu għant il-Gilsin. Għant Gilsin. Unbat di l-diska l-estjaġit, insomma, ħallejni għammek u bat fajnija YouTube, u bat il-ħaqtu semma walilkom. Għaxina. Jirnu Gilsin konna taħtmu fuq xie proġett. Qabel ma tlaqt mill-studio darba minnu, għallisma għalli għasna fezzat kif għalli li għax jiena kont batte kem, għallisma għalli għetni rekordi għal da għallismaħħa. U għet, tefaħħa insomma. U għet nistennik titlaq mill-kuntest tal-bit. Għadik l-ewel ħagġa tiġik ġomħok. Tipo meta ħajtlaq da, istja ma talaqx, istja. Għet dajja fezzat fejn għandu jkun bil-qeda fuq il-bit. Li hija ħafna iktar rari minn nies ta' 70 jasbu. Għat dandu l-intuizzjoni għalija. U għatlu niftakar qabel ma tlaqt, insomma, għatlu ċaw, għatlu ma tifel naħdmu xi darba żgur. U tlaqt, ma maħsibx iktar fuq. U dik ma taqalli mbagħad qed tillalla men John jaħsibni li vera ħaseb li tajba song, anke l-leges ħaseb li tajba song, vera ġifieri. Kisa kienet stamp, għax il-feedback li jitu kien nies tal-ostra, ma nies li jifmu jgħidulek li vera kienet tajba, nejt, issa, nasal ximkien on the right track. U jena bdrin, insomma, bqajna morru għand Gilsin u għamilna diskoħra u bqajna, ma zammejna dil-Marmalja xaħġa li u jgħamil dal-beats u jena nkun ribellu u jekk hemm xaħġa li dejqitni, jien naħseb fl-esti għalġiet il-ħagġa nitkellem fuqha hija fit-2011 fuq iċ-ċensura
kemm m'għandix tkun hemm u ngħidha b'passjoni kbira u għal xiex naħseb kien id-diska kontra ċ-ċensura. Fast forward fejn ċ-ċensura. Tifhem x'għed ngħidlek, mhux qed ngħid li b'xi mod instigajta jien. Kellek l-intuizzjoni tal-kultura fejn sejra. Eżatt, ġifieri u l-oħra kienet ovvjament kelli diska fuq il-pulozija u daw l-affarijiet li kienet oħra ma. Dik dażib kienet hit tikbar. Dik kienet hit tikbar mill-STRG tu għax ovvjament laħqu Da semma. online dik? Le. Le, u mus se ngħidu għal xi xaqas. Imma kienet diska vera spliċita u kienet vera diska li laqtet ġifieri il-widnejn ta' dawk iż-żgħażagħ ribellużi li naħseb jiena kienet. Dik l-STRG. Ħalli għana fil-background dik. Fimt, u kontet naħseb bla ma kont naf, il-Lapes huwa magħruf għal li huwa magħruf il-rebel, li jgħida kif iħossa, li jidħolaw naħorġu fuq il-kliem, fil-kliem, u hemmhekk qisu bdejt nixxejpja il-karattru li li nuża, tifhem x'qed ngħidlek? Kemm hu differenti il-persona tal-Lapes minn Claude? Huwa parti minni. Ġifieri huwa parti minni li jeżisti. Però naf nikkontrollah. Qed tifhem x'qed ngħidlek jiġifieri jekk inti ħadd jirnexxilek toħorġu minni dal-karattru fil-realtà, ġifiri għawek, mux fuq il-palk. Fil-kuntest tal-ħajja. Ħatoħroġ li bċertu mod li ħajoħroġ il-Lapes kif jien fil-ħajja. Kif nu l-Lapes? Jek titkollok tiddeskrivi il-karattru tal-Lapes. Isa kett. Baxilu għaxex l-ADHD tiegħi mhux jien qed nisma' lilu u lilu fl-istess ħin u ma nafx lilu ħanaqbad. Isa kett tgħid li ħaġġibni l-istess persuna li kont hyper li dak tal-primarja li mhux se jiddejjaq jagħmilek assolutament xejn u jekk tafas fuq l-aggressività mbagħad jiena blackout nagħmel biex nidħol dak il-karattru qed tifhem x'qed ngħidlek ġifieri biex nidħol fuq il-palk fuq bih irid nagħmel switch u naf fejn għandi mmur. Qed tifhem biex inkun nista' noħroġ dak it-tip ta' karattru li naqbad nagħmel nies u nagħmel dawn l-affarijiet. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Lesti għal-ġlied u mbagħad. Jiena smajta xi minn hemm. Mbagħad ovvjament ħadni iktar kuraġġ u kompli nagħmlu d-diski, imma mbagħad li ġara ovvjament mort l-ewwel open mic li kontu torganizzaw intom. Bro, taf kemm wholesome dil-konverzazzjoni. Naħseb li waħda mill-iktar podcasts insightful għal persuna. Wholesome, bas li jien għandi perspettiva unika u fuq ħajtek. Allora, speċa, ok, biex l-ġara semmejna l-Andres Cambri. Kienet wholesome ħafna konverzazzjoni miegħu u vera bdejt nirreżona identifika imma jiena f'ħajtek kell jiena qed narhom l-esti għal-ġlied qed narhom qed narak għaddej minn dan it-traġitt, tifhimni u meta tibda titkellem fuq ċertu elementi tal-karattru tiegħek. Minn spettatur u jien esperjenzajtom. Eżatt. Kont parti minna integrali, jekk isir film, inti żgur protagonist. Niftakar per eżempju hekk meta rajt il-Lapes ħireġ fil-ħajja, per eżempju, konna tindoqqu Kordin dak kien ġu dak il-ħabs l-antik. Ħabs l-antik. U ħanitilgħu fuq il-palk u l-mike tiegħek sparixxa. U inti tiġi ħara hekk u jiena naf li hu tila, naf li jiena qed niftaħ. U naf li issa jmiss il-Lapes, imma il-Lapes sejjer tipobbella. Din sejta. Tiftakar? Issa niġi. U mbagħad taqbeżlek intu tixxutja ikun hemm il-barricade u tixxutja mal-lek u bdejt teħdar. Dak it-tip. U mbagħad il-mike fetx. Kont semmur faqal dak il-ħaduli dak il-ħim. Kienet sabiħa ma dak il-gig. Mela, emmur mbagħad l-esti għalġit, mbagħad konna ħanamlu l-open mic aħna. F'dan il-punt, jiena u inti l-interazzjoni li kellna fil-verità kienet. Eye contact dakinhar biss. Eye contact u għat li. Il-messaġġ u meta. U l-messaġġ isma' Moran Gilson. Eżatt. U mbagħad jiena insomma dak iż-żmien beta ġejt inti ħadd mur hemmhekk.
qed nara l-ostra poster li kontu tagħmlu, attrajenti, konna fra jkun hemm inti u ħadd freestyle, ħadd tagħmel l-affarijiet li tagħmel, qed nara l-ismijiet, ovvjament dawn l-ismijiet naf li huma midħla ta' di u esperjenzati. U jiena qed ħaniġi minn. ħaniġi u ħanaqbad u ħanamela del-biċċa ta' xogħol, ħanara fejn tista' twassal nisa preparat jew le, jew nafx jekk xħajrna xi li nagħmilha jew le. Naf ħajfaqruni daw, m'għandix ġifieri ħajkun kulħadd ħajkun aħjar minni, m'għandix dubju, imma dik il-ħaġa l-adrenalin rush li ħanipprova nagħmel xi ħaġa, fimt? Kienet kilitni u jiena kif ngħidlek, jiena għal il-motta nisfida li l-nifsi internament. Għalek ma rridx xi ħadd li jisfidani wkoll għax imbagħad ħaniġu xilħna qed jisfidaw li biex nagħmilha l-biċċa tax-xogħol, qed tifhem? U qed ħanaqbad u ħammur u ma kellix flus aqqas, ġifieri la kelli għal flus tal-linja u spiċċajt minn Burmarat imxejta sa Rookies li kien jiġibu ġibba li jisu eżatt hemm fuq xorta kelli mixja u għattem nistenna. U għad maġiħat, għaxina wasalt, u bħassoltu daw l-event jimmina li bdew fejn, u peress li ġoni meċxijom. Kif nafu, emmek baqat il-tradizjoni li ġon daħal, mafx kemm il-tart, u jena jgħatem wahdi, u bdew ġejjen il-nis, u nara l-ġon, u ġon ġi u bada jitħaqli. Għalli u bdejt li fuq id-diska li oġbitek u għek niftakar. John ġi libes. U John ġi libes il-kaftan, men. Il-kaftan. Libes kaftan ed zom naqra John imma. Libesek. ħafi. Kważi. Le, ħafi. Jew bil-qor. Le, ħafi konti kon. ħafi bil-kaftan u bil-flat cap. U bil-flat cap. Enti ma zomna, daħjiret jew diħel fi xiera. Ragettiv, irida iktar del-bicċa ta' xol. Jew jgħat relax ħassa jimmedita. U fil-verta qasima konna fejqiet. Konta dak kemm ġej mill-Ingilterra, enti, u konta tiħu dak il-vjaġġ spirituali. U insomma, u ġejt u hekk qed tillaqlu dak hemm warrajt fil-verità. Fim ċannejek ġifieri bdejt kellemni u hekk u baċċin tlajt fuq il-park u l-aħħar ħaġa li qed li issa tirrepja ta'. Menti għalek ġejt? Għalek ġejt, imma taf kif. Meta tiġi fija mbagħad u tibda tara l-kulħadd qed jirrepja minn għall-problemi, jien l-ewwel darba tiegħi, bla esperjenza ta' xejn. Irrid naqbad dak il-mike, inti ma kontx Rookies ma kienx ġiex persuni hemm qudiemek, ġibtu pakkjat b'xi sebej ruħ dal-bar. Qed tifhem għalija dak għallum il-ġurnata sebej ruħ indawwarhom ponot ta' subaj, imma għal dak iż-żmien qed nara daw lajnejn kollha jduru lejja waqt li jiena tila fuq il-palk. Taf kif qas idea ta' x'ħan nagħmel, qas naf jekk immemorizzajtix x'ħan ngħid li ma vers ħan nagħmel, qas idea itlaw ir-repja. Grazzi ħafna tal-pressure li tfajtni taħtu. Għadni eżad bl-istess tendenzi, ejjen ġifiri. Eżad bl-istess, Julian jgħadli, ma dimarax kif namela. Not the point, go try. Speċa u anka tfalti għaj l-istess nitrattom. Itfaħħom mal-iljuni, un-bat jara huma. Jek toħroġ minn hemmhekk għalla b'xi demb tal-jum f-snienek, bomba, u taf li d-dinja tapplika għalik. Eżatt, u għazat ħagġa l-istess għamilt li għattot introduċini qabel ma għamilta u bdejt prova minn għalik fuq attenzjoni minn fuq imma assolutament dak il-ħin ma kienieċ edha taħdem għax il-pressure kienet wisqolja u da, u mat xaħat faqqabit u bdejt. L-ewel vers għamiltu, għax inti tgħid vera waft, imma l-ewel vers għamiltu. Zom naqra, l-ewel vers għamiltu kollu, għax niftakara ċara dik. Ġifieri, għawet, għamiltu men ġo moħħi, erġa' għamel ieħor, jgħidlek issa rridu nisimgħu ieħor. Imma sa dak il-ħin qed l-arnexxieli mingħajr ma waqaft ħajerġa' jġielni men. Għandi 16-17 sena jiena qed nirringrazzja l-Alla li ma weħilx mal-ewwel round ħaterġa' ġielni l-għamilta erġa' għamilha u mbagħad daqshekk u mbagħad ġejt overwhelmed. In-nies għajnejhom minn ħarsu lejja bdejt narhom hekk ħarsu lejja iktar u iktar bil-fetik. Mbagħad daqshekk ġastel itni il-ħaġa u ġifieri t-tort tiegħek iċċew jgħid. Daħalini.
Le, ma parti. Imnalla kien dak Mhux hekk. Imnalla kien dak l-esperienza. Mbagħad jiena minna ħati mela, il-perspettiva. Ejda. Jien ġust niftakar li inti kont bħalma kont ngħid l-ewwel li kont taf x'qed tagħmel. Imma għat tensjoni da il-bitu u hija kienet ma kienx kwistjoni ta' nuqqas ta' talent jew nuqqas ta' prepar, kienet kwistjoni ta' stage fright essenzjalment. Kienet tipo it got too much. U mbagħad niftakar narak tpoġġi bil-qiegħda x'imkien u qed nara da tifel kull m'għandu bżonn inkoraġġament. U ħallit jisow kulħadd jitlaqx dak iż-żmien kont naf kważi l-kulħadd f'dak il-borgu qed niskru probabbli u min jafx b'għamilna nafx kemm l-rebus għamilna fil-bar ta' rookies. Umbat imma f'moħħi dejjem kien hemm irid inkellem il-klur. U mortu għetlek isma' x'nagħmel waslek id-dar u wasaltek id-dar. U minn hemmhekk isu beda il-ħbiberija. Il-ħbiberija, eżatt. Mbagħad qed li terġa' tiġi bil-fors. U jiena ħass. Issa xena ta' 8 mile u jiena daqqa ġol. Jiena xorta bqajtni, għax jiena ma ngħidx l-ewwel vers għamiltu, s-self-kritiku li għandi ġo fija, weħilt, bro. U mortu marqaċċu dak it-tip, weħilt, men, taf kif xennejlek ħatta bi kbira jiena li tlaqxin minn għalija li jiena lest, qed tifhem. U erġaj ġejt imma mbagħad fit-tieni darba li ġejt, ġifieri li kienu għaddu xi xahar u rġajtu għamiltu rġajt bat li l-flyer inti u qed li terġa' tiġi bil-fors u bqajt qed orrajt ħa niġi. U ġejt u mbagħad hemmhekk mor tajjeb. Ġifieri ma kienx l-aqwa performance li għattajtek imma. Imma n-nies ħadu pjaċir u meta bdejt infaqqa l-punchlines fuq Lady Gaga u daw l-affarijiet li bdejt ngħid għax niftakar xi affarijiet li kont qed. Bdew jagħmlu reaction qed tara daw jien qed ngħid l-affarijiet lillhom il-ġurnata ngħidhom fimt aħjar milli kont ngħidhom dak iż-żmien. Imma tara l-udjenza kif tagħmel meta ngħid xi ħaġa action reaction. Dak it-tip meta ngħid xi ħaġa kontroversjali to the max u nwaqqaħħa kif nwaqqaħħa. Kulħadd jisplodi mela di bum mal-biċċa xogħol tiegħi żgur. Fimt ħalli on this hemmhekk inkun ċert li n-nies jibqgħu jiftakru xi ħaġa milli. Għax il-rap kif konna naħdmuh kien naqgħu wkoll isu kif jaħdmu l-stand-up comics. Dawk il-jam sessions kontu żomm biex tara lim punchlines, lim lines land. Le, eżatt. Lim huma l-stejjer li tajt u li jileħlu. U mbagħad dawk isak iżommhom fl-arsenal li dawk jibqgħu miegħek biex dawk huma eventwalment isiru songs. Eżatt. U mbagħad bqajt niġi insomma mbagħad bqajna nitkellmu jiena u inti ġej dak ta' Diabolic ukoll issa darba dik kienet storja oħra ta' Diabolic mela daw monstri minn. Iġib 3 monstri minn barra Diabolic da Circle. Da Circle kollha fihom daqs Amerikani mħerġin minn ma nafx minn fejn minn Harlem naħseb da Circle huma. Kollha u Diabolic naħseb itwal minni u mill-bond kollox. Diabolic mbagħad kien ġabu d-digbi, għax dawk jiena kont ġibt l-Mortal Technique. U Mortal Technique kien ġew miegħu The Circle. The Circle kienu supporting act. U dawk għamlu 3 ijiem magħna għamilna 3 ijiem. Għax tal-ostro bħala nies. Le, huma veru right man. Veru right. Ġifieri ħafna iktar ngħidu approachable minn Mortal Technique pereżempju. Mortal Technique huwa dak li tisma' fl-album huwa l-bniedem li tiltaqa' miegħu. Għalkemm heart in the right place. Però ġifieri tiddarras. Ġifieri. Taf kif tajt ma da ma m'hemmx ċajt ma da. Huwa autentiku daqskemm huwa fil-xismu. Ġifieri domna berija ta' jiena teknika ma kien ġab magħhom The Circle. U The Circle kienu ħafna iktar fun-loving u jiġru wara tfajliet u tipo il-teknik mar jorqotax fil-ħodu jkollu training u daw baqgħu xalata. U għamluħ bib ma ħafna Maltin, għax għanna l-Maltin la first prize niħu għalla u l-affarijiet. U għaxbitom u Malta, naddaw konna ġibni l-om farmhouse li tista t-immaġna. U Malta. U d-darba ġew Malta ma Diabolic. U Diabolic, eżatt, un-bat niġi jena, niġi għal dal li inti u koll etli biex niġi. U ġejt u f'daqqa waħda, orajt, ma kienemx maġġor balla nies esageratament, għax daw underground artists, pero daw pressure, daw miljoni ta' views, u
l-lyricisti elite, specialment Diabolic. Diabolic, l-elite to the full ġifiri, u jint, u bat niġi fl-ettorajt ħanuqotaw, ġon taranix minn fuq il-palk, please. Għax, poddim daw, fimt? Daw għallat, tifhem? U nfajt insomma, f'daqqa wahda ettorajt, salvajt sa' show, għamiltu l-performances ta'kom ettorajt s-sada, ma tilmaħniġ, bro, u tellajtni men. U bil-forsis għamilt li jek, u kullħad dar lejja, bum. Issa s-sena għamel jien, erġajna moħħi vers ħanamel, jitlaq il-bit, un bad daw ġew laqaw nidaw ġifiri, wieħed qabad l-flat cap u dawari li bil-kontra, niftakar, fim Diabolic qabad l-flat cap u dawari rawni għet anzjuża u repjajt u ma weħilġ. U għallu li vera proset u ġew jgħidu li smax diski għandek u għek, ma nimmaġinax li kienu għat jgħidu li verament pro. Kienu għedin jissoċjalizzaw, kienu verament għet jintegraw mal-komunità tal-hip-hop Maltija. Eżat. Xaġa sabiħa. U tara l-daw, mbagħad iktar u iktar l-affarijiet jibdew, fimt? Kemm wara bdejna namlu l-album? L-album, mbagħad l-album vera viċin ta' dak. Mbagħad qed li inti qed li ħanamlu xi ħaġa u bat li wek u bdejna mbagħad. Laqajtna għandek għand Francis tal-Mosta u dak il-post. Leġendarju ta' Majsi. Leġendarju ta' Majsi, eżatt. U ġejt Madrin u jien niftakar u għettinna laħan komplu Luċija. U għedna, orrajt, Ġon, ostra, inti f'moħħi pressure biss inti toffri, ostra. Dak it-tip. Imma kif għattin, bro, no pressure, no diamonds. Madonna, no pressure, no diamonds. Kollox, dak it-tip minn challenge għall-oħra u jien għadni għet nibda għalma dof u f'daqqa wahda rrit naqbad di. U nidu naħħaq ma dali l-għaxar. Imma jek għet iż-żom, tifimni, jek għet iż-żom għara x'maselet trabbi, x'konfidenza trabbi, għax mbagħad bħal meta kont qed tispjega l-istorja tan-nannu. La darba tagħmilha, il-konfidenza f'daqqa waħda. Ejja, tiġi. U l-oħrajn ukoll f'daqqa waħda mhux qed nordna lil sħabi, imma daw again. Sa livell da kienu waslu in terms ta' beats u daw l-affarijiet, issa qegħdin f'dal-ostra album li daħħit diġa nafu li diskajja hit ma' Malta kollha u kulħadd għandu aspetti fuqha, issa jrid nġell il-daw jagħmlu li dak it-tip ta' livell ta' xogħol biex julaħqu ma l-aspettattivi tiegħek minn. U jien spiċċajt qed certi point kont li taħtfux. Għax mbagħad jekk tfajtni. X'indefsa wkoll. Le, inti mhux hekk, inti taf x'kont tagħmel bro. Inti għax taf li leader bħalek u hekk. Mhux tmur tgħid lilhom li mhux qed tiġi tgħid lili. Għax jaf moħħi huma kienu responsabilità tiegħek. Mhux hekk, eżatt. Imma jiena inti tiġi u tifjuwiljalni isma' daw dararara u jiena mmur ngħidhom isma'ni. U dri mhux ibbilli għandek l-iskola bro, tittamel u nġenninhom ukoll dak iż-żmien fim daw il-ġiex persuni biex inkunu nistgħu naħdmu. Ħalli xogħol isir għax jiena tant rittajjin ukoll li ssir li. Ma eventwalment qasamilni għal Luċija u Samuel Part 2. Le, Luċija u Samuel Part 2. U bad konna ħanamlu koncept album ta' serqa. Ija, nien minna lija dik kella xtaqsam ma' Luċija u Samuel Part 2 b'mod. Għax inti għalla jbierek minn Luċija u Samuel hekk. F'daqqa waħda album film. Rrit nagħmel film. Album. Ara dan inti kif ħataqbad film, ara kemm trid riżorsi biex tagħmel il-video. Walla darba tibda dawk issibhom. Dawk sekondari. Ħajlek, inta x'tallimt tul ħajti illi l-flus ma verament sekondari għal daw l-affarijiet. Jekk inti kollok il-parti kreativa, dik hija l-iktar parti flus kullum kienaw. Imma dik l-idea kreativa illi tispira n-nies biex jinvestu ħin, flus, dawk huma rari. La darba jkollok dik, jien taf kif finanzjajtu l-ewwel album tal-Nobling Show, kelli Luċija u Samuel l-ewwel parti miktuba fuq biċċa karta konna fasew u kont immur ndur l-uffiċċju tal-sponsors u narrapja isma' hemm xi ħaġa qatt ma smajta din. Tiżgur sa da żmien ma kienx hemm rap u ma kienx hemm dak it-tip ta'
Inti hemmhekk irbaħtom Isma' poġġi ħanajdir, Luċija kien zom, ħana Luċija kien studju zakappa, mhux eżattek le, isa ton. U jtajhom lok. Kien tuhom li għax kienu jaraw li jiena fucking miġnunu. Li Daw jgħazu da żgur xi ħaġa ħajamel. Kietuhom li tipo kien hemm id-Dark Dog, kien tani Nasib kienu tawni xi 300 lira kull wieħed. Id-Dark Dog, ir-Rookies. 300 lira dak iż-żmien. Mela fuq ix-xej, fuq John biċċa karta fl-uffiċċju ma rridx jitlaq. Eżatt, deki. U żomma, mbagħad meta bdejna nagħmlu l-album, mbagħad skrepjajni. Ir-Rookies semmejthom ir-Rookies għax daw kienu vera fucking jgħinuna ħafna. Dak tal-Australowner ta' Rookies. Chris, eżatt. U x'ismu u mbagħad skrepjajnieh u bredna morna bl-idea li nagħmlu ġarja kulturali Maltija. Kulturali Maltija. Li u anka tkun mat-tema tal-hip hop niftakar ridna nużaw is-samples għax Drinu kien tajjeb ħafna fis-samples. Naħseb minn hemmhekk ġiet. U mbagħad Drinu spiċċa kien tajjeb ħafna fis-samples u ieħor kien tajjeb ħafna instrumentation. Kellhom ġiex stili. U kien hemm il-Danieli jew kollha. U kien Danieli, ma Danieli kien jagħmilna l-mixing u l-mastering. Imma di ta' Marija Sabiħa. Hija u dik. Dik għandu kun li kien ġara konna qegħdin jiena u inti u dak hu preżentanna l-beat. Kien qiegħed maqful Madrinu x'imkien ġo xi kamra u kienu qegħdin. U kellu dak is-CD ta' 1930 tal-Ana li kien ta' Alamango kien għamel dil-ġabra Voices from the Past. Voice, eżatt. U x'ismu għaw kien hemm ta' Marija u Arturo xi ħaġa. Eżatt. L-istorja ta' Marija u Arturo minn għalli. Eżatt, kien hemm part 1 u part 2. U bad darba konna qegħdin jiena u inti u konna qegħdin jiena u inti niftakara ċara, konna qegħdin x'imkien jiena u inti qegħdin nagħmlu xi radio interview għandikun jiena u inti bejnietna bdejna ninformaw il kulħadd li Nobling Show ħajġu lura u ħajamlu dal-album u beda jġib dik l-oħra u bdejna nitturjaw biex ħadd ikun jaf li ġej ix-xogħol u nirċivu telefonata minn Andrinu insomma u għalinna aħbax għandna kemm għamilna jien u Danieli ejja ħadd isimgħu d-diska morna għandu id-dar tiegħu u malli tefaħħa blana dak it-tip ħriġna minn għandu gas jagħti waħda ta' vera. U morna nikbu. U qed li bda int. Bħal dejjem. F'da l-proċess. Dak it-tip għax John ma kienx qiegħed kompletament fuq ir-rep. Dak iż-żmien u kellu ħafna affarijiet għaddejjin f'ħajtu kien għaddu kif beda joħroġ ma' Marija, allura Claude irid huwa l-persuna li huwa egg biss, ovvjament, allura ma' Ċar Kristall, Chorus. Li għalik naħseb kien vera. Mhux qed nipprova ngħid li għamilta apposta jew hekk. Far from it. Imma naħseb għalik kienet vera tajba jiena dak iż-żmien kont għaddej kollox tajjeb, fajtni ħafna taħt responsabilità. Eżatt, imma ara mbagħad il-qudiem speċa kemm kellek konfidenza biex tagħmel affarijiet. Ejja, imma mbagħad meta kont nibgħathom. You're welcome, u speċ, that's what I'm saying. Thank you. U you're welcome ukoll ma kontx Extra kemm għadna żgħar ostja. Għallek sister x'inhu blatik mixa. Il-Randon. L-istess nisbajna. Damien. Il-Rumble, tiftakru il-Rumble? L-Inglis? Il-Rumble, mela. Kien jirrepja baċċent. Kien Inglis, u dak minn Portsmouth kien. Eżatt. Kienu kun ħafna mal-naħat tijak. Oliver Xikluna, rajtu l-Jimbo. Derek, bro. Derek dejjem. Ding sponsor. Dak Kudrinu koll għaw, Pierre, tal-Undercat. U le, bat da Take Two just kapula Kienu vera qabdu l-affarijiet kollha kienu dawu tul-isnin. Daw kamlu xi ħaġa innovattiva li qatt ma kienet saret bħala livell ta' music videos. Ta' kien spiċċa Hollywood. Qatt ma tħaqt daqs dik ix-xena tal-Knisja. Il-ħin kollu jdur fuq bro jaqsamni bid-daħ. Imma bdejt nibża minn Abigail kien għare. Għax kull xena li jiġi l-istorja ta' kull attur fid-dinja. Għaxu il-ħaġa li beda jagħmel jgħaddi Frank. U Frank għandu dil-ħaġa u jagħtek. U jiġi għaddi Frank u jagħmel dil-ħaġa jdur fuq il-bod għamel li hekk. Dak it-tip qed ngħidlek, immodda kif beda jagħmilha, qed ngħidlek daħanni l-sħiħ nitħaq
Kuħin kollu. Għabbat li jgħat il-flus. Inti li għanitek u kolla kellek background ta' tur, dak dik dejjem. Kara, rajt li għed nitħaqem. Vera. Dall-ostra ħdejja. Mela, dak il-sampler. Dak il-sampler, dak il-garax fej rekordjana l-ewwel album ta' Nobling Show fil-verità. Ta' Danieli dak. Dal-Birkuni, l-ewwel album ta' Nobling Show. Daw l-effects. L-affarijiet ta' kif kien għamluha da skapolavur. Ġabu ilna ġifiri d-diska gangster, bħala livell, aħba ma dofuma, incredibli. U jena kon ġejtu kon narom kif jaħdmu. Paolo Cilia. Asra. Dawk l-effects, bat l-effects ta' dellijiet. Mela. Għaxu mamlu tema ta' dellijiet. Fit-tillet parti jom mis-soru. Ejja. Unti tejdela xtejdela madonna inti. Sentenza li tejdela. Julian Kallej, insomma, kien qabat ma sentenza li kien kont għamiltina niftakru ma xkien beda reġa Alla. U ġurnata jgħidli jekk. Il-ħin kollu sejrek. U taftakar il-ġurnata? Reġa Alla se tkun inti topponi, xew għatalla. Mara, Francis Malli rajta? Madonna xbiza. U għemna din u koll, għemna din maħna bro fil-garaġ. Mela. Nadin għed fil-part 3? Ejja. Lella bro. Emmek kienet fil-garaġ, kienet komplet. X'nivvajbi għaw. Mela. Issa ġeja Francis. Emma rafejna. Bum. Di kienet waħda mill-bicċit tal-ostra fil-song. Ibben minn talla, lele, xitajt mari. Sempliċi. Nitjim wara, iklil kien baqa l-istess, mill-lim ħabla. Yeah, good fun times. Mela, okay. Imma mbagħad, jiena kont għaddej bil-mod mid-divorzju tiegħi minn mal-hip hop, qed naqbad it-triq tal-Limestone Cowboy, ta' Take Two, Marija. Sparixxiet kompletament minn ħajtek. Yes, that's also that. U meta John jisparixxi minn ħajtek, sewa, John m'intix ħassibu. Ara taħseb li ma ħossna għagilt, la meta nisma' dawn l-affarijiet. Nibtama li tħossi għaxina fil-li għandi xat li għati gwidani u fil-li b'daqqa wahda għamilli wahda minn dawek tal-Fantastic Four tal-Invisible Woman ma tarax xej iktar. Daqsik. Iċ-ċempel ma taqbdux. Qatt. U meta ngħidlek qatt il-bniedem qatt fisser, u probabbli għamel waħda minn daw li fajjar il-mobile fil-bahar per eżempju u. Le, għamilt xi l-ewwel sentej ma' Marija bil-mobile fil-komodina u ġest mitfi. Eżatt. Mela dik kienet ir-raġuni. U mbagħad ovvjament jiena minn hemmhekk wara li għamilna l-gigs u gigs ukoll. Eżatt, u l-Orfeum u daw. U mbagħad actually il-ħaġa li jgħidu l-kliem miegħek li kont il-ħaġa daħħal f'moħħi. Esperjenzajta għax di kodna morru hemm u kulħadd kien jiġi u jaf il-kliem eżatt. Kif inhu ma' Marija sabiħa bl-eżatt. Tostra, miex jen inkomplix tostra. Diġa. Taf kif, ma tantx kien hemm perjodu twil ma meta ltqajt miegħek għal meta ġrat, u mbagħad dejt ngħid tostra jekk taħseb fuq xi ħaġa repetittivament ġo moħħok kapaċi timmanifesta. Dejt nifhimhom dawk l-affarijiet, taf kif x'għed ngħidlek. U
Mbagħad ovvjament wara dak konna tlajna għawdix. Tiftakar? Dak kien lejl li mhux ħanidħol fih imma kien lejl sabiħ li sabiħ ħafna x'kien taddaħ ħafna wkoll. U konna għamilna daw. Dak kien meta tlifna l-Carlos, tiftakar? Tlifna l-Carlos ibnaħ minn lidem. Dak kollu għandkom bżonn kun tafu dwar dak l-episodju. L-episodju li jmiss komplejna. Issa għamilna dak ir-ran ta' Nobling li vera kienet. Iva jew le? Le kompli. Le, għaxet niftakar fil-ħoddu niltaqa ma' Carlos. Ftakar ġo dik it-tazza twila dak il-birra sew, da xinu? Tal-Guinness. Tal-Guinness. Madonna kienet. Dik kienet il-waħda. Ma kienx jaf jgħidlem. Il-problema li Carlos ma kienx jaf jgħidlem. Eżatt, u l-axħar ħagġa forsi puntajr jek jiġi xo tafter xo kitfaw ġo fija, insomma, daqsik, fuq hemm. U insomma, u għamilna l-lejl, whatever. U insomma, għaddit ir-ran ta' Nobling, u bat inti kompletament sparixxejt, u jiena bat spiċċajt qed tistaret inkompli l-marmalja mela. Qed tifhem, u bdejt naħdem ma' Drinu biss. Issa Drinu kon ninnota ġo fih li ma kienx it-triq il-main tiegħu li dejjem xtaq. Imma jiena kont persistenti biżejjed li mbagħad x'in hekk li bda ħireġ il-prodott u hekk x'in ras suċċess għax huma qatt ma daw f'moħħhom qatt immaġinaw li verament ħatoħroġ Marija ħatoħroġ ċaġa simili ta' Luċija u bad toħroġ Marija u mal-ewwel ġurnata titla' 7,000 di. Qed tifhem? U bad mal-li ġrat u mbagħad dik l-ostra. Fimt? Oħda timmorru paċi bil-għadna tfal diġà kulħadd jafna. Taf kif? Jaf kemm intulek li ghost, Le, u speċi ta' timmorru kullim kien nista' kulħadd jaf minn aħna vera żgħar. U qegħdin nista' nsemmi pereżempju episodju niftakru kon qegħdin fuq tal-linja ġejjin lej rehearsal. Kien hemm xi ħadd vera stramp hemm wara fuq il-wara tal-xismu. U t-nida xed jagħmel, met narawh mill-wara ta' għajnejn hawnhekk u da affarijiet. U tela, insomma, nizel minn fuq tal-linja u għedna, morna fej kiena, muħax kienem xaġa vera stramba d-dejja, u rajna dak it-tip fuq it-tiqa miktuba Nobling Show bil-ek, dak it-tip was here, jew xaħar. Daw. Taf, kif daw affarijiet li fimt li ma tistennjom, jien minn ġodda l-pajis, jien kon naħseb li l-Maltin mawx fens. Għajmi taf kif inhuma l-Maltin passivi, mux se jaraw gbarra u jiġu jgħidu lek, sakemm ma jkunux bid-drink fidejhom paċe fil jew daw il-postijiet, mhux se jiġu. Ma kulturalment il-Nobling Show kienet ċaġa. Dik li kont inħass. Moviment ta' komunità, jiżu kienu parti mill-komunità. Ija kienu dik li kien hemm speċjali dwar l-ħaġa li n-nies vera kienu jirrelataw magħha u vera kienu hemm min u fissat b'dak il-mod li jisma l-album kull-jum u daw l-affarijiet u tiġi parti mill-ħajja tiegħu. Insomma, kien hemm iktar episodju tiftakara tat-tatu. Tat-tatu? Tal-episodju ta' dik it-tfajla. Fakkarni, bro. Tat-tatu tan-Nobling Show wara l-kunċett. Dik min kienet. Issa għal-madof le, Taf kif? Imma kien hemm episodji estremi fuq dawk il-linji. Fim, fuq dawk il-linji, kien hemm dawk it-tip ta' episodji. Daw affarijiet li jiena malli bdejt narhom qudiemi, speċjalment dik it-tatu biex niftehmu. Madof minn daw kif. Kienet esperjenza li xtaqt. Kompli. Eżatt. U ovvjament, mbagħad inti tlaqt kompletament u kanna nibdew minn fejn ħallejna u jienu Drinu il-Bon l-istess kien mexa his own way u kollax il-Bon. Imma Bon jaqbad u jgħidlek isma' jiena speċi ta' mhux marriċ iktar, qed nieħu pjaċir nagħmel l-ħaġa, ma mhijiex il-ħaġa li rrid. Ma nieħodix kif jieħodha jien. Qed tifhem b'dik is-serjetà li rrida. X'qabad jagħmel dak? Il-Bon naħseb dejjem fil-kultura tal-agrikoltura kien u futbol u hekk. U kont bad Madrinu għamilna mbagħad morna wkoll u għamilna proposal u ġibna l-fondi għax irnexxielna b'xi mod bil-gwida anke li ħallejt warajk inti l-affarijiet daw. Ma niftakarni pereżempju naħdem fuq dal-proposal. Ta' ċar kristalli ma? Ta' dem ġdid. Jena u Drinu, jista' jkun tajt feedback, ma jena u Drinu għamilniħ bil-artwork kollha tiegħu hekk. U jena u Drinu insomma bdejna nagħmlu dem ġdid u mbagħad ħrisna t-tieni album ta' Marmalja dem ġdid
li jien kont naħseb li għal-bidu ma marx tajjeb. Imma mbagħad come to find out li kull persuna li nsaqsi l-album jisimgħu reliġjożament ukoll. Għax kien differenti, mbagħad ħadd ir-rebel to another level hekk dak it-tip. Jew ġej f'sitwazzjoni fej hekk kont naf nagħmel jew kont verament għadni rrabbjat sa dak il-livell, imma ħadd anke l-kontroversja fil-lyrics għal livell ieħor, ġifieri l-affarijiet li kont ngħid. Eżempju? Taf. Wieħed jiena sewx Dun inġeri. Abdun inġerriħ u tawni tawni ġieħ il-Repubblika taf kemm għadden ngħidha dik il-linja stija. Fil- Kull darba li tasal jum ir-Repubblika ngħidha żgur. Kull darba li nsemmu l-xi ħadd ħar jum ir-Repubblika. Dejjem ngħidha. Kull darba li nsemmu dak jum ir-Repubblika. Abdun inġerriħ u tawni ġieħ il-Repubblika. U dik fuq pressjoni ma mbagħad jekk tisma' pereżempju diska bħal sħaħar fuq dem ġdid. Semmejt anka naqbad ma' nisa li dak iż-żmien simili ta' Eminem, qed tifhem punchlines għalija funny. Qed tifhem għalija funny tad-daħ u fimt. Imma ovvjament bniedem ma tistax tgħid qatt kif jieħodha l-biċċa ta' xogħol għalija tinħu pjaċir inqabbel u naf li ħadd tkun tad-daħ meta nillendja u fimt. U ħatta x'imkien ieħor ġifieri, u pressjoni eżatt, pressjoni ngħid għandkom żballi intom Alla, tinbidlu wisq għall-fama u għall-flus. Jien nibqa' l-istess, issa ikteb Alla bil-maqlub. Qed li jien Alla x'għallem għalli taqlibha bil-maqlub tibqa' l-istess. Insomma. Minn dawn l-affarijiet bdejt inkabbar anke l-konfidenza u l-mod għax imbagħad ħadd boost enormi hu mill. Kemm kont differenti, kemm jidher differenti. Għalfejn tidher differenti. L-ostra, bla reħja, irqiq stikka, naħseb l-imsiela ta' dom l-istess biss. Għala Julian. Julian, mela. Xej, incest here, ġiri, all in the family, ġiri. Mela. Xumbat l-għajt maħħom. ħarab ħarxi. Kabillot. Mela, maċow. Għax da ta' parsi awards, fimt? Għajt ċajt l-awards dak iżmi. Ta' parsi għam ġiex personi biss jaraw l-awards. U diġi li jeda, eżatt, kienet vera tal-losta jisa street fight, għax ridna nżommu l-element tal-grunge u hekk. Nitila. Taħxiet ir-rebbek twelitijiet. Diabete, nuża l-sin ta' zokkol. Il-atmosfir tisbaf titu stja. Il-gvern bħal Kamasutra. Għed nitnejjek bin-nis li jaraw il-Eurovision, għed tifhem ġarnejli. Di tajba. Għalli mu student biex inkun f'klassi għalija, bro. Mbagħad għaddejt minn dak għamilna dem ġdid u mar tajjeb ukoll l-lum il-ġurnata pressjoni kemm għandha. Naħseb għandha mit-telf jien. Jien qatt ma xtrajt xejn eżatt mit-telf. U x'ismu għaw, jiena qatt ma kont dak it-tip ta' bniet. Tafx qatt ma kelli jiena finanzjarju minn warajja, ġifieri xi ma kontx naħdem u ġast nara kif ħan immanagġjhom biex nagħmilhom dawn l-affarijiet. Naħseb dik hija l-isfortuna probabbli għall-artisti kważi kollha dement li ma jitwildux xi fucking familja b'xeba flus. Eżatt. U l-ħaġa li għal xiex pereżempju kull proġett li għamilt, kull music video li għamilt telgħu. Jiġifieri marru tajjeb u da, imma ovvjament kieku kont iktar konsistenti u ntella ħafna iktar materjal. Għax il-materjal li kwalità hemmhekk qiegħda l-problema li jiena minix lest li nwaqqa l-livell tal-videografija jekk m'għandix budget. Ma jekk m'għandekx budget, qed tifhem problema, volja mbagħad ovvjament dejn nagħmel merħba, fimt. U mbagħad wara dik, wara Marmalja jisna jiena u Drinu ħadna jisna waqafna u bdejn naħdem mal-Mek u Miles. Il-Mek huwa persuna li huwa fissat fil-ġeneru tagħna kif
aħna fissati jena u int, u dik. Li ma u baqa, ġifiri. Ija, għaddu sal-lum. Għaddu sal-lum hija ħajtu. Jħajtu. U dik il-ħagġa, ovvjament, konnektjajna mal-ewel fija. U peress li ra l-kwalità għal, ejja ħanamlu għadi, ejja ħanaħdmu fl-imkien, u ejja ħammexxu bdejna, u konnuħu pjaċir anka nipperformja miegħu għax nieħdu l-bazz tal-ħajja ta' qed nagħmlu ħaġa li nħobbu nagħmlu, fimt, u bdejna esperimentaw, u mbagħad għamilna karrotti, għax karrotti bit ta' drinu, mela dik oħra. Dak bit ta' drinu, ma mbagħad dak kien l-ewwel ħaġa li għamilna mal-mek, fejn miksjaw, masterjaw, karrotti. Jep, ħafna punchlines kontra politikanti. Li mux sindoqom kolla. Le, ma mx għalfej. U jakun orta konta d-nizajr u jakun. Mux kontra l-politika. Mux kontra l-. Wakka l-video, il-kunċett tal-video jek intom id-duru fil-karozza. Vera ħagħol. Karitatti. Min ġibdu da? John Paul. John Paul? Aġus. Kien ħabib tagħna li dak ieħor ġennint bl-istess mod. Dak li kien jagħmel ħafna movement insejta minn kien imur daw is-seminars tiftakar. Mela, John Paul bravissimu fil-arti tiegħu wkoll. Fejn taħseb għandna mmorru minn fuq l-istorja tiegħek, bl-istorja tiegħek? Issa, ovvjament, naħseb l-aħjar nsemmu il-Got Talent u l-highlights. Kif kienet dik l-għażla? Ovvjament, inti għawek qed tmur minn. Qed tmur mainstream. Minn kultura li hija speċa interament kważi l-antitesi tal-mainstream. U tiddeċidi isma' ħanu pass. Fid-dinja tal-mainstream. Ifimni, kienet tranzizjoni, ma kienx fil-Got Talent speċjalment, ma tantx għamilx tranzizjoni ta' barra minn hawn xorta mortem fil-audition u bdej naqbad magħhom kif kont imdorri li nagħmel fil-norma tiegħi fil-battles u daw l-affarijiet u fil-freestyles u hekk. U l-ewwel dar l-audition għamiltilhom speċi ta' ħaduha sports, ġifieri dak it-tip. Skont għamil fl-audition? L-audition kont mort, għamil Disguise Banger mal-mek u bdejt nagħmel balla punchlines fuq il-judges li kelli qudiemi. Barra fuq Howard dakinhar. Biss. Strateġikament mhux Howard? Le, għax ħanejlek xi ħaġa ġan. Fl-audition huma jażlu. Ġifieri, ma kienx strateġika, il-judges jażlu għanduk xew le. Okay. Tifhem x'għandek jekk mur fl-audition. Allora ma tax kien strateġika li fil-fatt taqbad mal-judges. Jew skont kif bad mal-judges. Laħadwa. We're going to be part of this act, biex ta'. Eżatt. U jekk tarhom huma vera ħadu pjaċir u verament ġifieri ma kull ħaġa li ngħid, reaction ġifieri. Kieku kien hemm nies dakinhar dik kienet minn il-COVID naħseb. U anke inti kif rixtaw tbissimt. Eżatt. Qed titbissem, qed tħodha lightly. Li bes karkurem jew. Ma li bes ħażin ħafna. Taħseb? Le, toġobni jena. Relax, u ħafna. Id-dispożizzjoni tiegħek toġobni ħafna jek. Astra. Għax rilassat ma. Daskem ma kienx interessani minn xien libes dak iż-żmien u daskem naħseb ma kontx qed naħdem mort ant il-mek qed lutini flok. Naħliflek li jekk għamilt ġifieri. U għed nilab naqa basketball jenu l-Lakers u Kobe. Fimt? U insomma, mort u kont relax ħafna li naf diġa s-sana għamela dak izmin konti għattajt għax konti għatfuqa biss, il-ħagġa. U mek t-der rilassat immens. Għax ma kelli xogħol, għalmin mux emmek naf san għamel ġifiri diki ħjar mindset li tkun fija. Lex fil-bidu bdejta li kem qabel ma tmur fuq il-palk, kem qabel ma nafx bro, ma nafx kif naqbad nispjegallhom, jew esperjenza. Il-backstage għawek xorta kont. Bombat mort fuq il-palk, għax kif qed titkellem, kif qed tiżomm il-mikrofon. Relax. U xismu għaw, niftakar ċara li Howard kien qal xi ħaġa speċi ta' kieku kelli l-Golden Buzzer kont intiħlilkom wara li fil-comments ta' wara, għax eżatt xi ġiex acts qabel ma tlajna aħna telaw il-concept of movement, men. U ħadu jien. Ta' Cheryl.
Ux ta' xer il-law jiġu. Mela, u Toppe oħra sa' li. kem wasalna mek il-Golden Buzzers kienu telqu kollha. U dak it-tip morna aħna u għamennija u daw għamu bil-wifqa, ġabxbu. Standing ovation fl-axħar. Tifhem? Umbat ek inkazzajt, ġifiri, dak it-tip dik baqġu moħħiet. Ma dof kem xtaq dak il-Golden Buzzer ostra. Ma għaddewk, le xorta? Ejja, u kienet ekwivalenti ta' Golden Buzzer il-performance, u n-nis ħadwa tajjeb ħafna. U xismu għaw, u kotelajt eżatt il-mek u l-funk insomma. Għalfej għazilt li taqleb mainstream? Għax Mux taqleb fil-sens id-bqajt l-istess, ma li t-parteċ f'xaġek, għalfej? Jena dejjem xtaqt li l-massa tifhem bro, verament il-potenzjal li għanda l-arti tagħna. Dik hija xi ħaġa, dik kif ħan wassalilhom jien. Kif ħan aqbad il-daw, għax daw min jarhom daw il-programmi nisa tad-dar. Tifhem taf kif huma affarijiet inti ċikkat naddaf. Fimt, ek jaraw, u jarawhom ġifieri familji wkoll. Tifhimniex ħażin anke l-ġiel jarawhom u hekk, imma l-massa kif ħan waslulhom dak li nagħmlu aħna u jidher awtentiku f'għajnejhom biex forsi xi darba fl-aħħar. Ma għalfej kellek daqshekk interess li l-massa taċċetta dak li nagħmlu. Mhux taċċetta, rrid nibda ndaħħal ir-rap iktar f'kull imkien hawnhekk. Mhux dejjem inħoss li huwa look down upon. Ġifiri ħarsu l-isfelleħ jew fimċa nejlek rittu nġibu parti mill-kultura Maltija, dak kien l-an tiegħi. Issa inti jekk tġibu parti mill-kultura Maltija, speċjalment f'daw iż-żminijiet, tġibu parti mill-kultura Maltija minn YouTube. Fimt, għat-television għandu s-saħħa ta' barra minn hawn fuq dal-pajjiż, naqset issa imma dak iż-żmien u dak kien l-ewwel verżjoni tal-Got Talent, ġifieri iktar u iktar ħajraw x'ħajjiġri n-nies. U badna għamennija, u mbagħad għamilt għannuwi fis-semifinal biex nkun ċert li ngħaddi ukoll, ovvjament għal-final biex nagħmel dak li għamilt fil-final u mbagħad għax konċert li b'dik id-diska rid vera noħroġha mill-qalb. U l-estess ħadna standing ovation, imma mbagħad jiena kont diżni ħanamel bħal Joker, fimt? Jidħol hemm hekk u dawk u għadda, mbagħad nisplodi li l-nifsi fl-aħħar bikom b'kollox. Dak kien Imma il-ħaġa li ta' madwari ma nkorreġġawnix biex ma nagħmilix qed tifhem x'qed ngħidlek. U jien dejjem dik kienet il-biċċa tax-xogħol tiegħi. Kieku sibtix tisma' Claude. Le bro, qed tifhem għax Jiddispjaċik li dak it-traġett ħadd fil-final. Jiena llum il-ġurnata ma nemmi le għax il-ħaġa li ġirat u jiena din nibqa' nemmina sal-lum. Il-pożizzjoni ta' fejn tafawna dakinhar mid-9 acts li kien hemm li tafawni fin-9 u mbagħad qataw lit-televoting ġiex minuti wara. Qed tifhem dik hija Nistgħu jivvutaw mal-ewwel. Jiena dħalt ġo dik il-competition bro. Malli nżilt minn fuq dak il-palk insib ir-reżo taf minnu kien qiegħed fid-dressing room għalit tlaqat viral. Malli nisma' dik il-kelma u nidħol fuq da u splodi l-mobile bil-messaġġi u nara memes u biljon elf ħaġa oħra li kienet jiġri madwar dik da, nisma' Claude itla' fuq il-palka riżultati. Minuta, ġiex minuta. Imma spjega li nara, li tlaqt viral niftakara ċara ħafna. Nasib kienet il-line ta' kemm Sara għandha IQ dak il-line. U tara l-Sara isa ċerfa b'center ma' wiċċaw li ma tafx il-Madonna ħata. Tfa kważi titħassara f'dak il-punt. Meta ovvjament l-ewwel ħaġa hija titħaq malla. Reja tard tkun midjant nafsef smajtu. Però jdaħħaq daqs kemm Sara għandha IQ. Mara, speċaw Għax l-ewwel li ġibu close-up tiegħu u mbagħad iġbu close-up tagħha. Mill-ewwel, mela dik kienet. U tara l-uġieħ tipo issa daw iridu jikkummentaw, bro. Kienet dak il-witch, bro, jisu għalet jaħla ġasa. Tipo xibqa fiku. U ma kellhom vot fija dell-affari l-judges. Għalek. U batjien għas-sabiħa, ma lejna ħammut fil-beq. Basta kemm jgħidilha tal-Ingliżati. Tal-Ingliżati, eżatt. U x'ismu u dik kienet jiena qed immut għax naf li ħanitlaq quddiem Malta kollha.
li ħanamel dil-biċċa ta' xogħol. Ħatamel qatt terroristiku. Hu eżatt, ħanamel terroristiku lil daw in-nies, issa biħal il-produzzjoni ridu wkoll. Il-produzzjoni kien jafu se tagħmel. Żgur! Ħadd minnhom ma ġi l-istess. Ħadd ma skuraġġi. U l-ħed tagħhom tal-produzzjoni, l-ostra. Minu il-guru kien? Anton. Mhux Mark. Le, Anton. Letteralment, tajba dan huwa l-istil li inti tagħmel da, insomma, u vera ġifieri. Żgur xu dak qed jara kontroversja. Żgur, mela, mhux hekk, eżatt. TikTok go brrr. Eżatt. U x'ismu u mbagħad jiena qiegħed immut backstage għax jiena fl-aħħar mill-aħħar qed niġġieled miegħi nnifsi għax jien ngħid iva u nagħmilha l-biċċa xogħol imma mbagħad Qed tmut qabel ma titla' ġifieri. qabel ma titla bro tibda tgħid issa m'għandix fejn aħrab. Qed tifhem ħanamililhom il-dawin. Qudiem Malta kollha naf se ngħid. U imma mbagħad nitla' fuq il-palku u jitlaq il-beat u dan għamel switch again u issa raħa ngħidilhom mela dirett fajnejk. Mhux hekk. Issa tagħmelha. Qed tifhem mhux jiġifieri ħanamililek out of confidence, ma allura l-punchline mhux noqgħod speċi ta' da mela kif rajt fuq l-iskrin hemmhekk dak dirett qed ngħidilha, jiġifieri kieku kien hemm min-nies naħseb jien għall-COVID salvathom. Għax kieku kien hemm in-nies bro, kien qed tidher ħafna iktar brutali milli. Għax bdejt ninduna, pereżempju x'indortu biex nagħti punchline il-Howard, intom ma rajtuwiex, imma kien hemm ċertu affarijiet li ġraw reactions tiegħu fil-background li intom ma rajtux. Ma kienx jiġifieri xi ħax għalih. Imma tinduna malli ħaddur biex tgħidilhom u qed jistennewha ġejja. They're like Isek kif naqbad nispjega isek meta mort għand id-dentist u ħajaqlalek jew meta ħajdaħlu lek seringa biex ituk xi ħaġa insomma. U taf li ħatweġġa u taf li irrid inżomm sota li għad il-biċċa ta' xogħol għax iġri tgħaddi qed tifhem x'għax kien hemm ukoll naħseb jiena għaddi li mhux kulħadd fuq dik il-panel. Imma kien hemm nies fuq dik il-panel li m'għandhomx fucking essenzjalment talent, tipo ma ħadmux biex irawmu t-talenti għak u inti tipo kont ħatajdilhom isma' daw arwenin ta' fil-verità. U ma kienet jafu li Malta kollha ħatarak tneżżaħħom spiex ta'. U dak il-moment naħseb kien moment ta' verità kbira u ta' ansjetà kbira għalihom u plas li inti kont tagħmlu b'mod vera entertaining. U eżatt. Ma dik il-linja tal-lira. Eżatt dik ta' Howard. Għalu li bil-lingwa Maltija li kif se jrebħuk, it-taħli ħinek u ħatibqa' f'iru batut wasalt Madonna. Batut, wasalt il-ħin, ġejt, mela, xaġa. Qabel jew Qabel, l-ewwel 4 linji dik konċert li ħanamilha l-ewwel 4 linji biex żgur. Wasalt viċin li nirtira x'kontili bla flus jien minix Howard Keat, m'għandix lira fil-but. Eżatt. M'għandix lira fil-but, dik hija peżanti ħafna. Howard Keat, m'għandix lira fil-but. Son! Ok. Għataw fuq il-Mek immostja. I mean, nħobbu l-Mek ovvjament, intendi ma nġejn għura l-Mek, ma xtaqna nara reazzjoni tiegħu daħaqa. Pero fej għataw fuq il-Mek, fuq dik il-wu, kif għettilkom. Għettifem, għax niftaka għax dik dawk ma xeni li jisom jibqaw ġo moħħok, għettifem xannejlek. Overall, ma l-esperienza, zom, spiega li di, il-voting kien miftuħ mill-bidunet tal-trasmissjoni. Għalek, għax il-voting infetaħ mill-bidunet. Ħażinek. Eżattu. U jina kont fid-dis ħallewni għall-axħar kif għamlu Xewk. Kif jgħamlu l-maġġoranza ta' drabi meta nkun ħandoqjien dejjem l-axħar, ma tefawni xemqar, 6, 5 fin-nofs, whatever. Tlajt jien, kanta Destiny, għata l-vot. Ġiex minn 3 minuti, kemm jista' jkun għamlet fuq il-park? 3 minuti, għata l-vot.
qed tifhem x'għannejlek, vera kienet malajr il-biċċa tax-xogħol, ġifier niftakara ċara nidħol fil-dressing room, nisma' xi ħadd jgħid li tlaqt viral u kemm switchajt il-mobile, erġa' tlaq fuq il-palk għal-riżultati. Ma nafx, ma jiex nkun speċa. Le, konspiratorji. Le. Imma kif inieħ xewk. Fis-sens, jek sarx ma nistux minix li saret apposta. Imma kif ini strutturata, mhux strutturata ġusta. Forsi ġiet hekk u naf ma nafx jiena mhux sanqod I mean. Kif ħattax ovvjament inti kellek dix-xewqa li terbaħ inti. Rid nerba' hu. Għax kompetittiv, ilek kompetittiv meta kellek 5 bil-Monopoly. Eżatt. Ħatta hu ovvjament imma mbagħad l-għada bil-mod ta' kif Irrisponda l-internet. Irrispondaw in-nies dak it-tip ħireġ barra kulħadd jgħajjat li minn ġo karozzi u daw l-affarijiet. Speċi ta' u stidnuni kull imkien u daqqa waħda l-attenzjoni minn flok marret fuq minn rebaħ, spiċċat letteralment fuq xetijin dakinhar. That's a win. Mhux hekk. Qed tifhem il-flus dejjem kelli bżonn ma bro da kien hemm prize money fiha dil-biċċa tax-xogħol. 25K ju. Ġifiri, il-flus dejjem kienet ġifiri xi ħaġa li ifimni jiena artist għandi bżonn investi hija ħaġa x'ismu. Imma le jiena grati ġifiri minn daw ix-shows. One heads off jagħmlu produzzjonijiet tal-bliħ. It-tim kollu ta' X-Factor ta' Anton u jagħmlu ġifiri waħda mir-raġunijiet għal xi xumbat eventwalment ħalt X-Factor għax il-kwalità u l-livell ta' produzzjonijiet li għamlu, serji bravi, ġifiri li tkun onorat li għandek dak it-tip ta' platform warajk, għax bravi immens. Umbat minn dik ir-releasajt l-album, it-tielet wieħed, Merħba Malta, u f'dak l-album ħassejtni li kont ħafna, kont ribellus, imma in a responsible way li għaddejt il-messaġġ tiegħi. Xi perswadik tkun iktar li inti qed isseħ responsibbli. Bil-fors, għax imbagħad tispiċċa tgħaddi minn daw is-sitwazzjonijiet fejn tibda tara tfal jgħidu kliemek. Fim ngħidlek, I mean, fl-aħħar mill-aħħar inti ħadd tħossok responsabbli wkoll ta' daw it-tfal. Jiġifieri bla ma trid, ma rridx nisma' tfal jgħidu affarijiet oxxeni. Fimt x'ngħidlek ħerġi minn affarijiet li mhux oxxeni għax fl-aħħar mill-aħħar kif qed ngħidu. Ma tix tfal jgħidu ċertu linji lejna. Fimt, tiddarras, jien niddarras jekk nisma' fimt, tifel jitkellem dak il-mod, jew tifla titkellem dak. Allura, ovvjament ir-responsabilità tikber fil-biċċa tax-xogħol. U għamilt nerba' u mar tajjeb ħafna fuq Spotify. Fl-impunt qabbejt il-Nadin. Issa, mela Nadin qabbejta waqt il-Got Talent. Mela, eżatt, mela sma di, mela jena tafx pressure kont taħtu qabel ma performjajt. Għax diġi li għed taf intervisti, dal-ħax kwa t-tsaqsini, issa ovvjament. Kif qabbejt il-Nadin. U dakinhar tal-final fej jiena kont verament anzjus u verament ma nafx ħajġri b'dil performance li ħanamel ftit sekondi oħra. Jiena kif taf inti l-Nadin dejjem kont ma issa naħseb. Le, dal-għodu jinsirt naf, speċa għax Nadin ovvjament kienet t-performja anka maħna ma' Nobling Show. Eżatt. Għat ma dit li minn moħi li kont t-fansja. Kont t-fansja meta kont għad nizajr ma jiena f'di. At a certain point meta tiltaqa' magħha mbagħad ġejna ħbieb. Ġifieri ma kelli l-ebda forma ta' intenzjoni. Għax fl-aħħar mill-aħħar din mara matura, jien tifel fl-ebda forma ta' immaġinazzjoni tiegħi jiena din ħajr nexxieli nagħmilha dil-biċċa tax-xogħol, qed tifhem, fl-istatura li kont taf kif x'qed ngħidlek. U mbagħad by time bdejt nikber u bdejt nitrejnja, bdejt nġib il-preżenza u dal-affarijiet. U wasalna f'punt sa dik f'dak il-perjodu fej jien kont single u kienet single għax jiena m'iniex it-tip ta' persuna li ħanamel move fuq xi ħadd jekk. Għax dawk l-affarijiet ma nemminhomx ma nemminx fihom. Jekk naf li qed ma' xi ħadd, total respect, friends, whatever, ħbieb. Għax jien nagħmel li jekk tipprova tagħmel xi ħaġa fuq dawk il-linji ħadd insteħet ir-relazzjoni mill-ewwel fl-opinjoni tiegħi. Jekk tibda fuq tipprova ġel bniedem jagħmel xi forma ta' tradiment jew xi forma ta' qed tifhem x'għed ngħidlek. Ġejna t-tnejn li aħna single. U mbagħad qegħdin hekk dak iż-żmien ġiet qed tipperformja magħna fil-Got Talent ukoll ġiet għamlet il-Mawra u morna vera tajjeb bil-Mawra x'telqet viral ukoll fis-semifinal vera marret tajjeb diska ta' nannu insomma. U bdejt nara isma' di bil-ħaq di qiegħda single issa. Qed tifhem.
U fil-waqt li jien naf kemm għandi pressure ġifieri, alla bibi, la jien daħħal ta' ġorasi. F'xi darba Tirħa ta' salih. ħaniprova, fim, ngħidlek, la dieta single u hekk u dejnejt. Mbagħad konna qegħdin insomma niċċajtaw bejnietna niftakar il-Pama wara x'ismu, wara xi rehearsal. Wara rehearsals kollha dejjem immorru hemmhekk u jiena u Nadin konna ħbieb, vera ħbieb sew, ħafna snin, konna nitkellmu flimkien u vera konna nikkonnektjaw ġifieri bħala fi ħbiberija jiena kont inti għall-pariri, kienet inti l-pariri u ma konniex nċemplu kull jum ta' ġifieri darba fil-ma ma da konverzazzjonijiet ta' sijat u vera rajna l-kem aħna vera connected u ma tanti ġo koppja għandek conversation li tkun kapaċi żomm konverzazzjoni Fuq xiex kontu titkellmu? Kollox, men, fuq minn spiritualità, sa' relazzjonijiet, sa' mużika, sa' kollox nitlu ndebt sa' familja, sa' l-affarijiet li ngħaddu minnhom, kull suġġett ma kienx off limits. Fimt? U dik il-ħaġa dejjem kont inżomma f'moħħi, kont ngħid Awstralija m'għandix ma' tfajliet. Jisna dejjem inkun kapaċi nżomm il-konverzazzjoni, ma rrid ninteressa fl-affarijiet li ma' di mużika, check. Fim ċannejlek, naqblu f'kważi f'kull ħaġa jisna li nitkellmu fuq għal-mod ta' kif naraw il-ħajja, check. Fim ċannejlek u ħafna affarijiet it-tikjati, allura qed di żgur taħdem fl-opinjoni tiegħi dak iż-żmien murej. Qabilt l-analiżi tiegħek. Ma għamilt l-analiżi tiegħi jekk xi darba jekk dan ta' tiġri. U somma qegħdin il-Pama u hekk u qegħdin niċċajtaw qabel il-final, by the way. Konna għadna kemm għamilna soundcheck tal-final, ġifieri morna l-MFCC rajna li kollox jgħazzew. L-istess il-soundcheck ġurnata qabel. Ġurnata qabel għamiltu soundcheck u għada ħadd mora tagħmlu performance, ok. Fimt? U jiena dak il-ħin jgħad diġà naf se jiġri għada qed tifhem x'għannejlek jgħad pressure jgħad ma sema fuq il-performance li għandi l-għada. Et-tostra Nadin da single, menu jina jgħat single u issa sejrin lej il-karozza ġo l-istess karozza u għedin jena u biss. L-univers, bro. Naħliflek li jekk jgħamil il-mindset tiegħi. L-univers. Mela jinsa kollu sejġi għada jħan iprofa nabbi għallum, da sekk. Sewa. Fimt, wasanna sal-parking u mort, tħalt, wasanna jekk għedin nitċajta u bejnietna f'da oħda naqsada u mbusa. Ek, out of nowhere. Għax dil-mara flirts ma tirrikoniex. Dak it-tip ma nistax tgħidilha xi ħaġa ma isa jew taf kif inhi inti qed tifhem vera persuna ħelwa u vera persuna nice u dak iż-żmien kienet għadha dik in-naqra iktar fimt mhijiex xi persuna. Naqra iktar xiex. Ta' twajba. Allora tanti twajba li mhijiex ħadd tirrikonoxxi titħaqa u jisu ma ġara xejn. Jekk friend zone kont, friend zone bajt. M'hemmx. Fimx qed ngħidlek qatt ma ħadd immaġina ġo moħħa di li actually persuna irid pereżempju irid joħroġ magħha jew hekk. Allura qed di l-unika mod li just go for it. Sewa. Daqshekk. U you went for it? Ir-reazzjoni taħħa kienet? U baqatek, qatt ma stennejta f'ħajt, dak it-tip ta' reazzjoni kellha, qatt ma stennejta f'ħajt, għax aħna konna ħbieb men. Konna ħbieb sew u aħna rajna tista' timmaġina inti laqajtni magħha meta kelli xi 18-il sena, di fast forward jiena għandi 26. Fim ċannejlek u rajna xulxin nikbru bħala persuni. U għaddej minn fażijiet differenti ta' ħajtkom. Eżatt. U morta li għal-bicċa ta' xogħol u ħadd ir-riskju u mbagħad l-affarijiet li bdew minn hemmhekk u mbagħad tibda tiffaċċja għax jiena naf inkun impulsiv u naqbad u ngħid u żgur ħadd jiġri u dajma mbagħad ħajibdew l-affarijiet li inti tlaħħaq magħhom din ikbar minnek, jiġifieri ħafna iktar matura minnek. Ir-reazzjoni taħt kienet pożittiva. Għall-ewwel la kienet pożittiva u laqas negattiva, ġas ma setax temmen. Baqgħet Xukjajt għazda. Eżatt, ix-xukjat ruħa ma setax temmen hi. U mbagħad is-sabiħa li jien ma konx naf fejn qiegħed minn hemmhekk trid iva jew le. I mean Fejn ħamorru. Fejn ħanamlu. X'ħanamlu minn hawnhekk għax ma kellix idea.
U mbagħad tlaqna tnej id-dar, xadni kif għamilt men jien. Mela mhux tal-li rrid nagħmel daw l-affarijiet il-daw għada li rrid nidħol għal dil-performance bil-pressure li jien ma nafx fej qiegħed ma' waħda mill-band members tiegħi li għadni kemm għamilt dil-biċċa tax-xogħol dak jien minix qiegħed sew bro. Qed tifhem kif nitfali l-nifsi Qed sew ħafna taħseb Mela, l-ħajja qasira, bro. Kemm tista' jkun tippakkja avventura f'mument wieħed iktar ma tippakkja aktar aħjar. Ija. U fil-fatt renditlek. Fil-fatt renditlek. Fil-fatt inti dejjem hekk imxejt miegħi. Dak huwa l-mindset. Jiena naħseb illi il-pressjoni hija privileġġ. Ekku. Le, għax tgħinek tikber. U anke għax hekk inti qiegħed pożizzjoni fejn tħoss il-pressjoni ġifieri qiegħed f'ximkien fejn jinteressak minn dik il-ħaġa. Ħafna nies li naf jgħixu ħajjithom mingħajr ma jibżgħu mill-pressjoni. Allura mill-avventura. Qatt ma jagħmlu affarijiet li vera jinteresshom minnhom. Inti tħoss il-pressjoni tħoss alla dik li bdejt tispjega bil-bajt u alla nifsek maqtuħ. Eżatt. Qabel ma ddin titla' fuq palk jew tagħmel xi ħaġa li hija li inti stess tajt din hija importanti. Importanti ma nifakjaħiex. U dak huwa privileġġju. Ħafna nies ma jaslux semmu. Ma jaslux imorru jkellmu t-tfajla tal-ħolm tagħhom, ma jmorrux jippruvaw jippiċċjaw il-proġett tagħhom lil ċaħat li ma jafhomx. Naħseb li jiena ġieri kompletament naħseb li għamilt il-ħaġa ġusta. Kompletament. Ma mbagħad spiċċajt ovvjament irid naffaċċja l-ħaġa li x'imbagħad fil-verament komplejna. U meta tgħid, u mbagħad l-għada orrajt kien kollox orrajt magħha ġifieri mbagħad titisa dejt nara qed tavviċina hi minn flok għax din naħseb marret id-dar qalet ħasbita l-ħaġa u komplejna mbagħad wara li spiċċa kollox. Biżitni id id-darba qed orrajt mela speċi ta' imma nadin kien hemm ħafna dubi fuq dil-biċċa tax-xogħol għax fl-aħħar mill-aħħar l-age gap u daw l-affarijiet, fimt? U avvoljanti taħseb li daw mhux ħajaffettwaw, bniedem xorta ħajaqbad u jibda, fimt? Imma il-proċess hija waħda mill-aqwa deċiżjonijiet li għamilt għax mara ta' barra minn hawn ġifieri, dak kollu li ħsieb. X'għamel Nadine mara ta' barra minn hawn? Hija l-mod ta' kif kapaċi tanalizzak pereżempju u verament kapaċi u dik hija xi ħaġa li hija issa forsi l-ħaddieħor ma taħdimx miegħu, imma li taqbad tgħid il-verità sfaċċata x'qiegħda tara bil-mannerisms b'kollox. Qed tifhem ta' kif qed tagħmel ħaġa u kif qed tirreaġixxi. U kapaċi taqbad tgħidlek the hard truth. Isa jien meta nagħmel fimt imma tgħidilek dik il-ħaġa xitit iktar. Għax inti di ħadd improvjak. Issa tgħidilek kemm tgħidilek dirett kif taf tagħmelha hi, fimt? Dik kabritni esaġeratament, tifhem, ġabitni raġel il-mara, letteralment. Grazzi tal-li tissegwu taħdida tiegħi u tal-lapes, qabel ma nkomplu ovvjament hawn numru ta' azzjendi illi huma ta' sosten perrenni kruċjali għal dan il-podcast. Dawn l-azzjendi huma il-Browns, il-Business Labs, grazzi l-Apex Media, il-Leakabs, grazzi l-Kultriko, il-Calypso u l-Garmin illi jimmodellaw arloġġi li huma ferms bieħ illi grazzi għal metrika li jipprovdu li waqt li nkun qiegħed nitqanżaħ u nisforza u nereq l-ara ta' dem joffru lil metrika biex nkun naf preċiżament ir-relazzjoni tiegħi mal-fiżika kif qed tevolvi u b'konsegwenza bil-patata barra inħossni tajjeb mhux ħażin. Ovvjament patreon.com/ġomma li jekk tixtiequ tkunu parti mill-komunità tagħna, parti mill-WhatsApp chat, tkunu hawnhekk preżenti fl-istudio, kun hawn whisky għaddej, sourdough għaddej, stretta għaddejja, nagħmlu ħafna attivitajiet flimkien u għal daqstant qed nistiednek biex inti tkun parteċipi f'din il-komunità li hija ferm u ferm ħajja, ferm kreattiva u dejjem insibu x'se nagħmlu sawa. patreon.com/ġomma li biex tkun parti minn din il-komunità. Issa ħankomplu jien u l-lapes. Brikkuni City Theater. Hemm numru ta' videos, wieħed minnhom huwa jien u dak iż-żmien il-Foster brother li kien għandu kif daħal fil-familja tiegħi. Twadbon fuq il-balk. Nitfaw minn fuq bil-mosh pit. Da mhux suppost daħal da t-tifel sewwa. Daħalni, suppost daħal. Għax dak kellu xi 14.
naslu hemmhekk insomma nibda nipprova nipperswadi dak iż-żmien kien jimmaneġġjah Daniel Tazzu. Weja bro daħlu insomma, le mhux is-City Theatre mhux hemmhekk. U ma rridx jipperswadi ruħu Daniel insomma biex ngħid kollox kien hemm isa area fuqek mhux fejn kien hemm il-baż u qal isma' fil-każ ħalli hemmhekk. U għatlu weja bro u ma rridx jaf. Umbat mort fuq it-tifel, it-tifel, mela għek għana raħi all right. Imma u kien għadu ma għax nafx ħatajt, u bizmien umbat ħareċ minn oġortu. U mekla, għatlu isma għatlu, mux minn għatu ħadar għaxxu. Għatlu, tussa, kif jibdew, naf li ħajkun hemm xabban isma l-bar. Naħajt il-u jiġru biex jaraw il-show. Għatlu, kif naraw dik, jien ħanaqbdek u ħan niġri bik ġew. All right. U għamilnija. U daħal. U l-blikkuni kienu vera ħot dak iż-żmien. U kif bdejna mal-ewwel, kif jiena once li kolli lejlo faxrari kolli, the maximum mal-ewwel naqbad moxbit mal-ewwel. Jiena ftakarni pereżempju kien hemm tfajla ħdejja spiex ta' għamlit lijek u jiena għamilta ekku daħal subajja fuq id-neja. Tila-wejja, tipo il-ħajja tek tittoħda. Ejja, niftakar għazda tfakkarni. U di xien. U komplejna insomma, mbatt minnom. Da tifel ovvjament, da tifel għaddu kifet jiġi, għaddu kif ġi foster danna. Ommi ħallitu joħroġ miegħi. U spiex għadda illa fejjiet jien, ġbasta placement da. Naqbdu l-da tifelek u għetna raħit jugost, iktar met naħar jugost, iktar għet neċi ta' ruħijin. Naqbdu l-da tifel u nitfaw fuq il-palk dej Mario ek. Da ma jafx iż-zob se jagħmel spiex ta' jiena nitlab il-mod ek fuq il-palk. Nerġa' naqbdu, nerġa' nitfaw f'nofs in-nies. U bat laqbes warajh, bas it was fun. U stage dives, u. U bat kullħad bada jagħmel stage dives, biex abbadna l-kultura tal-stage dives. U spiċċajna minnilhom. Umbat kullħad telaq, tipo aħna bqajna nixorbu u għamilna party tagħna spiex ta' u bat riġna l-belt naqra u bat rġajna tħallna. U bqajna ġvir ma kienem ħat zarmaw il-band, zarmaw ta' sound, aħna f'nofs il-fwajer, ek minn xkut il-malajt, ek, unkantaw. Nofs, fleshkom, vodka, għajdejna maluqin, u mandu najnix, eħna kullħatek, u mandu najnix li kien telaq kullħat. Ma nafux li telaq kullħat. Umbat ġit il-lejn li kienet tiftakara, ġit il-lejn li kienet il-manager tal-post għatli, intu ħatet il-qulba rew u dab kienu affarijiet li speċi ta' impulsiva. Jekk riġna biex neħdu pjaċir, daqsek, ma neħdu pjaċir sakemm kulħadd jitlaq u fadal aħna biss neħdu pjaċir. Taf kif? Ma insomma. Kien hemm il-Valent kien magħna. Il-Valent kien magħna wkoll. U dak kien ieħor dak kien ieħor l-avventuri kollhom biċ-chips ostra. Dak kien bniet inti tiftak taf ma Tiftakru il-Valent inti? Attur bro. Mhux qed niċċajta l-iktar żewġ atturi naturali. Għax hu kapaċi jiswiċċjalek dak il-ħin isir bniedem ieħor quddiemek it-tifel. U dik hija xi ħaġa li mhux kulħadd kapaċi jagħmilha. Jemmen il-bullshit tiegħu jiġifieri b'mod u ma jisnapjax mill-karattru u jibqalek hekk sakemm jaqażek. Tgħidu meta ġej lura bro inti. Bdejna minn Benedict Prince hawnhekk. Tiftakru Benedict Prince? Dak għamel ħabta joqgħod għandi, Mhux hekk. Dak għamel ħabta joqgħod. Min ma kienx għamel ħabta joqgħod għandek. Jibdilek minn karattru minn xejn naslu u sal-aħħar għaddew 4 sigħat u għadni qed nitkellem ma' Benedict Prince jien. Qed tifhem? Benedict Prince kien Nigerian, driver mal-arriva, kellu dal il-karattru li kollu jagħmel. Konna bdejna. Benedict Prince kien li jibda ċalt Kristal B. Tant kien jagħmilha li għadni lu jibda l-album inti mela. U kien beda bda l-ostra Benedict Prince. U dik tħaqt bija meta battieli ostra ta' Benedict Prince. Oh my God. Nismaħħa u I have a cousin now, he work with Arriva. Asma smajta di. Dak bdejt ngħid imma daġġol, daġġol. Fakki tu qiegħed idejja da u għamilna dil-sketch kollha ta' parsi qiegħed tard. Tal-airport tajba dik. Għal sibiex
Titħol YouTube, naħseb ċar kristall, track 1 ta' ċar kristall, bazzikament, hija. Mbagħad ġiġon u kanna aħna fil-studio fija u beda Tipo nibda ngħidilhom, insomma, overreact għal kull ħaġa ta' xejn fil-skit, insomma. U bad, tgħidem ovvjament tissemmi li minn Burmarrat. Jew ma tafux fejn Burmarrat. Dejjem dik. Nasib dik hija l-introduction. Eżatt, dik. Nisma' di u mbagħad għandi l-mistoqsijiet tal-Patreons. Ma m'għandix X Factor, bro. Dak kif jibda l-ewwel album tagħna. Dollulek, ollil. How may I help you today, sir? One flight for Malta, please. Pardon me? Malta, it's near. Malta? Did you say Malta? Yes, Malta. Oh my God! Yes, Malta, can I get a Oh, I ticket? have 4 cousins, 1 Can I get- brother, 1 Yes. see the river now. I am very... Da abjad bjond fil-imsida. Can I get a ticket to Malta, please? One ticket. No. All flights to Malta are fully booked. Well, how about about a nice trip to Miami? Miami, Malta. I need to get to Malta. May I suggest, while you are in Florida, you should visit the magic Ġawwol Disneyland. You are deaf. Isma, I need to get... Inti wardef. No, you listen to me. get you tickets for a very good price. I don't Just care. let me. I need to get... But have you seen the Tampa Bay station? Hello? Oh, good. Okay, so Ah, you want to go to Miami? I understand. لين no ليه ما ولا شفنا ليه بس وصلت on the way man on the way down so كيك زو هذا مبشر راديو man Paris, you go. زو هذا ليه You see the Twin Tower. It is massive. It is beautiful. واو كلود اسمع ليه كويس وصل فول بايباس Dik l-istorja tal-album kif iġi kreat. وليه سكبت لسكم وصل Ibda int l-ewwel. This was a sense of humor about it. Okay, what a great time. Isma, għaddu l-kapitlu tal-X Factor, umbat għaddu għal ximistoqsijiet tal-Patreons. Alright. Mela, Issa. minn fejn taħseb l-aħjar li naqbdu għax, umbat id-deċidejtu int u Għaxina u Nadin, kont fuq Nadin naħseb kont nitkellem, eżatt. Umbat, bdejna jena u Nadin u kif kont ngħid, insomma, u vera bdejna bdejna nibbildjaw relazzjoni, kien diffiċli ħafna l-bidu, ma id-deċidejna li jiena kemm bdejt nejna lila fil-karattru tagħha u fl-affarijiet li għandha forsi titirranġa naqra u kienet qed tagħmel l-istess miegħi. Di daqqa waħda sirna nafu li jien għandi ADHD u ġej diagnosed, fimt u ħafna affarijiet oħra li sirt naf dwar innifsi li jiena ma kelli l-ebda forma ta' idea li qatt qalli fuqhom kien hemm sintomi tagħhom nimmaġna minn mindu kont tifel imma mxovja. fimt? U ma li bdiet tgħid li fuqhom daw l-affarijiet, jiena ma ħadtix jiena ADHD ma lissa jiena qed jiena ħanaqbad u ħanara x'nista' nagħmel biex nirriwajerjhom. Qed tifhem għax jien naf li fl-aħħar mill-aħħar daw l-affarijiet true behavior isiru, true repetitive behavior, allura jiena naf li rrid nirrepeti n-naħa l-oħra biex daw l-affarijiet jiteswiċċjhom u kemm jista' jkun ma tagħmilhomx. Taf x'qed ngħid. Maġed. Inti jemmint li tista' tbiddel il-mod li moħħok jiffunzjona. Ejja, eżatt. Bl-istess proċess ta' kif nitgħallem l-affarijiet. Jew teknika. Li nitgħallem ir-rebbieħ. U l-affarijiet li nitgħallem bihom għandi daw ir-regoli li naf li rrid nagħmel biex orajt mela jiena jekk nagħmel hekk u hekk mela ħanqati każ x'qed jiġrili u ħankun aware ħafna tiegħi innifsi u ħankun ċert li dil-problem. Għax dik li tagħmel li għandha tajjeb Nadin tgħidlek eżatt fiex ħin qed tagħmilha waqt xiex għal xiex u x'qed tagħmel inti u tispjegalħilek fid-dettall. Allura jiena nkun naf jekk ġej senarju mbagħad għax ngħid ara. Alright, l-ewwel darba ma rnexxiekx ma tibda issa dak il-ħin kont qed naħseb hekk men. U ġrali hekk, mela x'inhu jiġrili? X'kienu l-indicators għalihom? Per eżempju, jekk kienet jien konni ġi bord, per eżempju, jien m'għandix idea u jien nidħol ġo moħħi
U ħafna drabi id-dopamina tibda nieżla x'inti iktar kemm tuża moħħok fil-ġurnata, id-dopamina ovvjament inti moħħok bħal kull masil għandu l-livelli ta' saħħa li jiflaħ. U jiena tant kont nużaħ li nispiċċa letteralment bniedem ieħor. Jiġifieri naqa' hekk u niġi hekk u dejda xillo strandu dal-bniedem jagħtaw quddiem in-nies qiegħed kompletament fimt x'qed ngħidlek. Eżawrit. Eżatt, assja fej suqijat, fimt, u daw l-affarijiet, u dik ma kellix idea li daqshekk xi ħaġa li bniedem, fimt, ma nix aware tiegħi nnifsi, mhix qed naħares lejja nnifsi fil-mera u il-madon, fimt x'qed ngħidlek u kienet tgħid li x'qed nagħmel. U once li kienet tgħid li daw l-affarijiet u mbagħad dejt nara ħaġa ngħidel orrejt, ħanbiddilha tini ċans imma għax irid nagħmel il-proċess tiegħi biex dil-biċċa tax-xogħol. Di mhux ħanfaqqa subajja jekk jien li nagħmilha ħajti kollha u probabbli jien ma nafx. U di ħan irriwajerja f'sekonda. Qed tifhem, għandi bżonn il-ħin u by time beda jirnexxieli kull ħaġa li bdiet tiġi tum nintajjarhom, fimt x'għed ngħidlek. U anke pereżempju s-sitwazzjoni tal-flus kif inti mbagħad irrealizzajt inti li inti qatt ma titterġa' tkun broke kif dejjem tgħid meta spiċċajt dik is-sitwazzjoni spiċċajt fiha jiena wkoll. U l-istess ħaġa bis-saħħa tagħha qed lex bin daqshekk men għax minix qed nirrealizza kemm qed tagħmilli effett fuq is-sanità tiegħi del-biċċa tax-xogħol. Issa qed ma' persuna għandha tifla hemm l-affarijiet li jridu jsiru I need to pick up my shit malajr biex jiena nkun nista' nagħti xi forma ta' valur lejn din il-biċċa tax-xogħol, qed tifhem? U dawn l-affarijiet kollha fettit li għajnihom dwar u bażikament imbagħad meta u lila kienet il-persuna ġifieri li għax ritta u again rrit li nibqa' magħha u rrit li relazzjoni tifjorixxi u relazzjoni tasal x'imkien għax verament xtaqta kif dejjem edna from Day one. Li jekk irrida, qed tifhem il-ħaġa. U mbagħad ovvjament hekk ġaraw. U għadna flimkien U għadan l-aqwa moment ta' ħajtek? X'inhu? U għadan l-aqwa moment ta' ħajtek? Liema moment qed tgħid li bissa. Jekk li qed tgħix issa ma' Nadin u inti miegħek innifsek, naħseb iktar inti miegħek innifsek iktar minn kollox. Iwa ta' jiena bniedem li ħin kollu rrid nimprovja però l-improvement jekk inħares 3 snin ilu minn meta bdejt sakemm fejn qiegħed magħha llum, jiena bniedem ta' li ġifieri nagħti valur xi ħaġa jekk nara vera riżultat. Rajt riżultat. Allura awtomatikament del-mara għamlet affarijiet. Issa kif u kome, ġifieri x'kienu reactions tagħha di bħal ħaddieħor xokjat ruha whatever, qed tifhem u anke l-mod ta' kif iħendiljatni. Ġifieri però baqgħet hemm u r-riżultat wasal. Mela r-riżultat wasal jiena għalija ninżal kappell dik l-istess ħaġa li ngħid fuqek. Qed tifhem? Ovvjament mhux ġifieri bħala faxxi ieħor ta' ħajti, ġifieri fil-karriera tiegħi tar-rep. Kieku ma kienx, kieku ma speċi ta' ma bdejni xina u inti u kien hemm inti wkoll u ġara dak kollu li spjegajna tul dal-podcast. Speċi ta' dak rispett li ma nistax ma jkunx qiegħed hemm dejjem għal dejjem ta' dejjem, qed tifhem għax naf x'effett ħalla dik il-ħaġa li kif qed inti waddabtni fil-ġungla, qed tifhem x'qed ngħidlek. Kieku ma ġirawx dawn l-affarijiet, ma kontx nagħmel nofs affarijiet li nagħmel illum il-ġurnata, ġifieri dak ir-rispett, ġifieri u jiena għal nies li verament ħallew riżultat fuq ħajti anke missieri xorta, kif in is-sitwazzjoni xorta ħalla riżultat tajjeb fuq ġifieri hemm anke ommi u anke ħuti. Ġifieri jien ma nistax inħares lej ħaġa minn angolu wieħed biss. Il-pożittiv tittejlu pożittiv. Ma nistax jien ammur u noqgħod ngħid għax għandi kelli relazzjoni diffiċli sabaħ u dalam, jien xorta ħanara għamilx ġit li at the end of the day. Fim ċannejlek? Imma ovvjament Nadin kienet persuna li baqgħet hemm u jien l-istess ovvjament għamilt magħha fis-settur tagħha ma qennitni esaġeratament il-karattru tagħha u apprezzat. U fl-impunti deċidejtu li ħatamlu l-X Factor mbagħad. U mbagħad l-X Factor edna ħanitlu għaliha il-kunċett li nitlu jiena jien ħriġ bih. Sawa, imma jien mbagħad once li għettila l-kunċett eżatt kien daħlet għalih fully head on, ġifieri dak it-tip id-dedikat ruħa u daqsi, ġifieri u daqsi u daqsek
ħadita b'dak it-tip ta' serjetà ta' perfezzjonizmu li bdejt nammiram bat, għax bdiet speċi anka l-affarijiet jiena minix mitħla tal-udjenza mainstream daqshekk, qed tifhem ma nkunx naf x'iridu u kelli ngħid isma' ħanafda taf x'inhi tagħmel di, qed tifhem f'da settur. F'ċertu. Lej għandha ħafna iktar sensibilità għal mainstream minna żgur. Eżatt. Kompli. U insomma, mbagħad bdejna nikkreaw il-materjal għalih u hekk u bdejna nagħmlu l-original songs u bdejna nagħmlu l-cover songs u bdejna nagħmlu affarijiet kif bdejna il-materjal. Jiena għalija, pereżempju, ħadd pjaċir dwaru li ħafna mill-kontenut li għamilna u anke reali ħafna ukoll. Ġifieri hija esprimiet tagħha, hi kitbet tagħha, bro. Qed tifhem ma ktibx il-lirika tagħha jien kif konna nagħmel is-soltu. Konti tiegħek feedback imma? Ejja mela, ovvjament. Inti għal feedback imma ovvjament. Jiena jekk inti titesprimi, inti ma bdejx twaqqaf li kull vers li bdejt nitfa' meta għamilna l-album. Qed tifhem? ħallejtni l-level tiegħi sa fejn kien, xorta bdejt ħallini nesprimih. L-istess ħaġa għamilt magħha, bdiet tagħmel il-vocals tal-bliħ. Il-kidba dejna ngħidu isma' hija sempliċi il-kidba, però ma di l-udjenza taħdem bil-ġifieri anke l-fatt li ħadmet kienet għax jien komplikat. U meta tisma' lila tistrieħ għax qed nifhem kollox dak il-ħin kif inhu daqshekk moħħi biex insegwi. U immanda leħen Angeliku. Hija vera ġifieri hemm dik waħda minnhom, dik viral moment ieħor. Kemm ħelwa jistja. Dak it-tejb. Għax jitfuq hekk mara tajba. U le hi għandha jiena għalija bħala preżenza u karattru fuq il-palki ġifieri mod kif tinterpreta songs waħda mill-aħjar li qatt rajt. Kif toħroġ l-emozzjoni, speċjalment ara. Ti kont ansjusa li għajn u koll. Għalfej? Għax Gladiator, bro. U Gladiator miex diska faċli biex Dejni vera miex faċli. Et nejl. Da xogħolhom, ta' X Factor. Il-koreografija tal-bliħ. U għal darba f'dil performance ħadet center stage. Għaxina naf nkun naqa dominanti ostra meta nitla fuq il-palk. Imma mlita to perfection, ġifieri. U kif intlaqad di? ħafna tajjeb. Tlaqad tajba. Dik tal-advaj, mhux għalhekk kienet xi ħaġa għax mela di salada kienet 100K. Dak it-tip. Di salada kienet 100K views. 600 comments, kważi 4K likes. Dak it-tip. U dik kienet vjaġġ tal-bliħ. Mbagħad ovvjament. U għalfejn deċidejtu tagħmlu dik il-mossa speċa li titfaw lila fin-nofs? Lila, l-Nadini ġifieri. Li titfaw lila center stage. Għax malli semaw d-diska belħed. Dak it-tip tismaħħa bro tagħmilha quddiemek. Jien smajta tagħmilha f'xi tiġiet waqt il-knisja u tbikki qed ngħidlek jien mhix jiġifieri esperjenza. Nies bdew jibku fuq il-post fil-MFCC meta bdiet tagħmilha, il-mod ta' kif tesprimihom dik li għandha hi. Ma ġaġiel indunajt li il-fil dik xi ħaġa rari. Kemm hija espressiva. L-emozzjoni, però dik li toħroġ dik hija ħaġa li hi taf tagħmel naturalment mingħajr ebda sforz. Ġi smajta Jade. Ejja.
Għandha l-hook. Ejja, ġej tijak u. Eżatt, dik kon nismaħħa per eżempju. Kienet tajba li sistem. Malli tija diska li fija l-fil u diska belli di u diska minn daw id-diska biex toħroġ l-emozzjoni inti toddi tija, perfezzjonizmu, anka wicċa u l-mod ta' kif titċaqla u l-mod ta' kif tagħmel wicċa dak it-tip kollox tolqot right on cue. U għamennija u wasanna sal-final ġejna t-tieni. Eżatt. Erġajt. U kien premju li fija di. 50,000. 50,000? U tieni post jieħu? Xej? 50 or nothing? ħadna ta' ġifieri at the end of the day. ħadna minna. Ġifieri għax mbagħad splodew l-affarijiet kif kell fil-verità aħna konna natlaqna viral minn ta' qabel is-semifinal. Meta titlaq viral, kif timpatta il-karriera tiegħek? Dak huwa aħna tlaqna viral xi 3 darbiet throughout il-midġa tal-X Factor. Love the way you lie, id-diska li għamilna fin-nofs Aziza Malta u l-semifinal viral kollha dawk. Fil-fatt ta' qabel ta' Gladiator 100,000 xorta. Tifhem, ġifieri sparat, kważi 3K l-istess ħaġa. Bomba, titranslata tipo. Den induna mal-ewwel għax malli noħroġ fil-barra mill-bieb u nibda ndur jibdew jgħidu li mill-karozzi. Dik l-ewwel ħaġa li tirrealizza inti li għamilt impatt, malli tibda tara dak l-aċċeġġament. Fim ta' n-nies li wow, speċi ta' kwanti waqfek u daw l-affarijiet. Dik jaxa u li rajna però minn dan mill-X Factor ħaġa tajba li n-nies il-poplu Malti u l-massa ġifiri li rid xorta irbaħt. Għax in-nies ġi kif ġi riżultat, kull kumment li sma' in-nies warajna. Qed tifhem? Ġifiri jekk inti tara kollox, anka tara il-kummenti u tara dak it-tip m'hemmx comparison mal-kontestanti l-oħra, ġifiri kemm telaw. Issa il-kwestjoni tal-votazzjoni. Il-finali taħtem purament fuq votazzjoni ġviri? Ejja. 100% votazzjoni? 100, minn malli jibdew il-live shows. Ġifiri dak hija kompletament fuq votazzjoni. Issa fejn tidħol votazzjoni, jiena nemmen onestament li l-Maltin, jew bħala poplu, ma nafxux Malta biss biex ma noqgħodx ngħid għax Malta u mhux Malta, jħobbu l-persuna, ġifiri, jkunu qed jibbekjawh billi jikbu l-komment, jaraw 1,000,000 darba d-diska, imma ma jivvotawx. Taħseb li għalhekk ġifiri. Dik waħda mill-affarijiet li speċi ta' għax hija xi ħaġa li qatt ma tista' tifhimha, għax bil-mod ta' kif splodejna kull darba ma tifhimix kif, fimt? Għax kif qed tgħid inti speċi ta' inti online qed tara speċa jekk tara l-metrika tal-kummenti u l-metrika tal. Le, m'hemmx komparament. Ma fl-aħħar mill-aħħar inti popular voter iċ-ċorta. Eżatt. Imma jien nemmen li jitkellmu ħafna li imma bl-istess raġunament allura li minn rebaħ biex kif dik translate jagħta l-ġovoti. Ma jatlux dat ma suġġett għax ma rridx nidħol f'kontroversi. Ok, pass. Ma, ismari, hemm xi tixtieq iżid. Ok. Hemm xi tixtieq iżid fuq l-X Factor? Le, l-X Factor kienet waħda mir-raġunijiet għal xiex ismu għal xiex kienet esperjenza kbira għax li l-ulna din kabritna bħala kopja u elevatna bħala ġifiri anka l-sinerġija, l-kemistri tagħna bejnietna li kienet esperjenza eċitanti u għadna nozzuha sal-lum il-ġurnata u minnaw ħan nħduha l-bot kemm nistgħu. Ġifieri il-futur tal-Lapes jinkludi artistikament artistikament jinkludi u proġetti ma' Nadin l-qoddim li ħajkunu qegħdin nippjanaw fuq proġetti kbar. Anka ħan nagħmel però proġetti tiegħi li nagħmel is-soltu jiena. Dik jistgħu jserħu rashom minna għax naf li nisma' ċertu affarijiet għax Claude issa qed jagħmel hekk u mhux qiegħed jagħmel hekk, imma il-ħaġa tittifhem li jiena meta kont qed nitkellem fuq dak ir-ribellioni kollu jien kelli 19, 20, 21 issa qiegħed kbirt.
kbirt minn dak iż-żmien, ġifieri ma tistax tippretendi inti li bniedem ħajibqa' l-istess l-evoluzzjoni x'ismu, Tal-persuna, mhux tal-persuna anke inti stess. differenza. Qed tifhem, ġifieri ma tistax tippretendi li jiena Cliff meta niltaqa' ma' Matthew mal-bar. terġa' tiġi. Disaster. Ħajġek jgħal il-maturità. Tajjeb, diki. Mela, isma' ħansaqsix mistoqsijiet tal-Patreons. Faqhom. Tajjeb, mela, fakkarkom bibtijaj Patreons. Tjana, il-patrun mistaqsu miġubalukom bibtana tal-Browns, partikolarment mis-servizz tal-Gut Health li jena u l-Mara Marija li semmenja kemm il-darba. Namlu dan il-program li bazzikament jistudjalek il-flora tal-gut biex jgħidlek lim tip ta' zbilanċi jeżistu ġewwik. Ma kellex il-gut li kien zbilanċat b'mod estrem, għallu li hemm ħafna aktar biex ta' nies li jkollhom gat li jkun ma jkollux ekwilibrju, imma anka biftit aġġustamenti li għamilt fil-affarijiet li nikol. Indunajt li jtintejjeb l-enerġija mentali tiegħi, l-enerġija fizika tiegħi, u għal daqstant nirrakkomanda ħafna il-Browns Gut Health Program. Naddu sal-patruni jistaqsu fl-imkien ma l-ħabib tiegħi il-lapes miġuba lilkom mill-ħbib tagħna tal-Browns, partikolarment il-programm tal-Fitbit li minn Julian għamel minn tifel għal raġel splendenti sot blata li huwa l-lum li jiena ġiri meraviljat bil-commitment li issa juri Julian bil-fiżiċità tiegħu u l-ewl ta' din il-miġja eroika issib ruħa fil-programm tal-Fitbit. Għal daqstant huwa impossibbli li jiena nirrakkomandah iktar. Kelmuna jekk tixtiequ tkunu parteċipi f'dak il-programm. Ma nafx hemm xiktar xi ngħid bħala rakkomandazzjoni. Insomma, provawh. Patreon.com/ġomma li jek tixtiqu tkunu parti mill-komunità tagħna, ara issa tlaqna il-patruni jistaqsu jien u l-lapes. X'taħseb li hu l-futur tal-mużika speċjalment bl-AI? Ejja, di mistoqsija dajba żgur. Din nistgħu nitlu fiha. Jiena nkwetat nafu dil-biċċa xogħol, ġifieri nammetti, ma inti taf. Jien smajt dik il-song ta' Drake pereżempju. Imma ħanejlek il-ħaġa li qed ninduna fwar l-AI, anke qegħdin jippruvaw jagħmlu reels u dawn l-affarijiet tal-AI, anke nisma' leħen pereżempju Cristiano Ronaldo jaqbdu leħnu jagħmlu bleħ u jgħidu li qed jitkellem fuq Messi da u letteralment qed tisma' leħnu kważi imma xorta meta nisimgħu jitkellem ninduna li AI. Sissa. Taħseb? Sissa, bro, jiena niftakar żmien, u mhux milux ħafna. Meta kont nikteb kaxxaturi il-Lavem Malta darba minnhom ġi fuq Chris Pereġin, għalli għara dali AI kiteb script u kien script zibbel, ġifieri sentenzi li ma jagħmlux sens. Fast forward 3 snin, ChatGPT li jagħmel ħafna sens, partikolarment il-ChatGPT il-4 sewa li anka għanna bil-Malti issa tikelmek sewa da. Meta tara id-Dali 1, Dali 2 għal ma nafx l-evoluzzjoni. Jibqgħu jipperfezzjonaw sal. Ovvja, bro, da jitgħallem hu. Da jitgħallem. U jitgħallem ġifieri li bdejna nsemmu aħna l-art of learning. Dak jafa in an algorithm u ma jgħajjiex u għandu moħħu li jista' jkompli jespandi kemm trid. Lew żgur li ħanaslu f'punt fej tipo ħajkun hemm magna ħjar minna ma dafid. Aħna iċ-Ċiniżi u magna. U dil-ħaġa estra dak speċjalment għall-artistrija u problema għandek. Għax da tista' taqbad inti u Whitney Houston, pereżempju taqbad il-Whitney Houston replika leħena kompletament, tamela fej jittitlaj anka vocali u tamel diska kompletament. Tamel repertorju. Bli ma kidba trit u titfala li ma trit. Ġifiri, jien naħseb li jiena onestament ma tantx jiena fen ta' daw l-affarijiet li qegħdin jiġu qed ikollhom wispoter issa tifhem qegħdin immorru f'sitwazzjoni fej l-artist u anke kollox fuq. Kollox mhux l-artist biss qed jiġi letteralment teknoloġija. Għall-ewwel darba fl-istorja tad-dinja tal-eżistenza ħankunu it-tieni l-iktar ħaġa intelligenti
fuq din id-dinja, di qatt ma ġrat. U Eżatt. dik ħad tbidlilna, ħad naqsilna ħafna minn dil-prepotenza li aħna minn għalina ċentru tad-dinja, imma jekk ħloqni aħna nixu kważi għallat. Meta titkellem ma' mhux titkellem ma' tisma' nies bħal Sam Altman ma' xtax minnu dali li l-fundatur ta' OpenAI pereżempju, meta tisma' jitkellmu ħafna ma' donna. Għasnaf nispjega sew, imma u jitkellem ħafna fuq livell teoloġiku. Jiġifieri u jħossu li waqt li qed jikkrea dawn l-affarijiet qed joqrob iktar lejn Alla b'xi mod. Bdaw. Ma fis-sens jien ma nafx nispremija, da jgħix hekk il-ħin kollu. Allura l-esperjenza spirituali tiegħu irid joħodha fil-kuntest tal-ħajja tiegħu dejjem da bniedem ossessjonat, jiġifieri jaħdem 20 siegħa kuljum u l-ħin kollu jaħdem fuq dawn l-affarijiet. Imma jitkellem ħafna fuq minn żewġ bnadi, waħda hija li dawn il-magni tant huma intelligenti li skontu ħajsolvu affarijiet bħal mortalità. Ħaniġu f'punt fej tant ħajkunu kapaċi jagħmlu komputazzjoni bioloġiċi li aħna moħħna mhux kapaċi jagħmluhom. Li ħajspjegaw anke l-idea ta' li tixjieħ pereżempju, u kif twaqqaf l-idea li tixjieħ, kif twaqqaf l-idea li Bit-teknoloġija. Bit-teknoloġija it sums fl-aħħar mill-aħħar inti meta tħares lej id-DNA. Id-DNA meta tistudja, it's a code. It's a code bħalma hu computer code. Alright. Issa, u l-istess numru ta' variables, l-istess, it's biology, minkejja li hija xjenza li miex linjari u miex hija messy ħafna, they call it a messy science, shorta there is a pattern, it's a very complicated fucking pattern, u mhux pattern li naw inti u jekk nitfgħu moħħna kollha fiha ħalaslu għaliha, imma skont Sam Altman, u nies oħrajn bħalu bħal wieħed Beth Jesus. Taf minnu Beth Jesus? Beth Jesus? Tafu minnu Beth Jesus? Mhux Jeff Bezos, Beth Jesus. The meme account. Anyway, li da titkellem fuq tip ta' computing partikolari ħafna sejx jismu insomma. Thermodynamic computing. Dat jgħidu li ħajsolvu ħafna minn daw il-misteri ta' għalfejn tmut, tipo kif tmut, kif tixjieħ u daw l-affarijiet. U bdew jistaqsu meta jibdew filosofizzaw jgħidu tajt naslu wkoll għall-mistoqsija ta' għalfejn aħna qegħdin. So kien taqta minn żewġ naħat, għax anke jiena bħala scriptwriter l-losti li nipprattika għal-maddu fi kif nikteb xjena jien biex Dajja tiktibilek. ta' fucking trid sitta minnhom kemm trid. Ejja, taf kif dik hija xi ħaġa li l-bniedem ħajtlef issa l-kontroll tiegħu fuqha, tifhem? Self-esteem, where am I going to get my self-esteem from? Mill-robot. Xaġa oħra? Le, nasab dik hija mistoqsija, x'kellna dik il-mistoqsija l-oħra li rispondejna bissawek u għek se tibqa' lapes ħadbaż jew. Ħafna. Ħafna. Ovvja jedna biex nagħmlu għadi. Ħafna ħadbaż issjan. Ħafna. All right, bro. Okay. Esperienza ġifieri li anka jena tibda tsir ta' fiktar li l-ek nifsek anka meta tgħidhom l-affarijiet, tgħid tista' tagħmel tir-rifless tiegħi, fimtu ovvjament miegħek għax ovvjament ħija u hekk taf kif. Yeah. Mela, Dave Leges jgħid, friends are family you choose, so show them family love. All right, and I love you. Jesu. Ma, patreon.com/John Mallija biex tejnuna namlu iktar minn daw tip ta' podcast biex kunu għaw barra prezenti għal momenti bħal daw. Nisqar li dan kien podcast speċjali ħafna għalija. Bnidem viġin qalbi ħafna, bnidem uniku u bnidem li għallimna ħafna. Għallimna ħafna li fuq rezilienza, fuq diligenza, fuq li tkun kommess u meta konna partners in crime. It's a good partnership. All right, Patreon.com forse John Maria, narakom il-ġemma diħla, grazzi Lapis. Thank you, Lilek. Ciao, brother. Mela, tlaqna?